kissin l-nuċċali reġa'. Umbagħad daqqa ta' siq tawni bis-sit, tafawni fl-artu bdew tawni bis-sit. Jara, jiena qaluli li inti imqareb. Borċa li fil kien ċempel il-missieri, għallu inti taf li t-tifed tiegħek irid joħroġ għall-politika, dejjem u għadni sallu inħobb il-bandiera Maltija. Li niġu f'sitwazzjoni fej titla l-bandiera tan-Nepal, tipo fuq Kastilja. Kemm aħna l-mod bil-mod. The biggest liar is statistics. Ma jista' jkun li għandna l-pajjiż inkomplu nkissruh. Jista' nagħmlu da kollu biex flus. Jiena ma diġejt kollu tal-bank. Jiena kull ma joqgħod joħod lill-bank il-marra kemm falli. Kinti kattak f'qalbek issa ma nagħmel xejn, taħares lejn. M'għandekx utilità vera? M'għandi xejn. Xarik. Bil-defa ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba nilqakom għal-episodju ieħor tal-podcast. Illum għandi miegħi fl-istudio lil Josie Muscat. Josie huwa bniedem li kien attiv ħafna fil-politika, partikolarment fil-Partit Nazzjonalista, mis-sittinijiet, fis-sebgħinijiet u anka fit-tmenijiet. Għandu ħafna stejjer interessanti ta' dak iż-żmien li jinvolvu violenza, negozjati segreti ma' Mintoff, disgwiti ma' Defene Kadami. Żgur li għandu storja sawra b'ħafna avventuri li ħatkun ta' ħafna interess. Però aktar minn hekk, Josie huwa wkoll tabib huwa bniedem li għandu ċertu perspettiva fuq il-ħajja li jiena nsib interessanti, intriganti u kull meta nitkellem jew ukoll jabti tinsaqsi ħafna mistoqsijiet. Aktar minn hekk, Josie wkoll kien parteċipi eventwalment fl-Azzjoni Nazzjonali huwa sit ta' St. James li ta' bilħaq huwa l-ewwel sptar li n-nies tal-Vitals kellhom konvenju fuq qabel ma ħadu l-konċessjonijiet l-oħrajn. Insomma, taħdida bla dubju li ħad tkun pjuttost wiesa u movimentata perswas. Mela, qabel ma nibda nixtieq nagħmel ir-ringrazzjamenti tiegħi lill-kumpaniji li oġobhom jissapportjaw dan il-podcast. Bħal dejjem ir-rakkomandazzjoni tiegħi hija li jekk tixtiequ tkunu ta' appoġġ għal dan il-podcast, wieħed mill-aqwa modijiet li tagħmlu dan huwa billi tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti tal-azzjendi li se nsemmi issa. Dawn huma il-Hungry Hippie, il-Browns, il-Vinja Capricci ta' Abram, li provdulna ta' bilħaq dan il-whisky ferm tajjeb, il-Maple, il-Teatru Malta, Derek Meats, l-Apex Media, il-Kutriko, l-Ikebs, il-Ferrara Casa, il-Klikkif ukoll, il-Garmin, li jien insibhom fermut li biex nifhem kemm qed naħraq kaloriji, kif qed noqgħod, eċetera, u bla dubju mindu ġibt il-Garmin f'ħajti kemm il-livell ta' atletiċiżmu tiegħi brajtu mar qudiem u anka il-kwalità tal-ħajja b'mod ġenerali. Għal daqstant tistgħu tinżlu sant il-Garmin hemmhekk jiġi l-Gżira jew l-Imsida. Nasu l-Gżira u hemmhekk jiġi il-Gżira u takkwistaw il-Garmin tagħkom. Aktar minn hekk, ovvjament grazzi kbira lill-Patreons ta' dan il-proġett li mingħajrhom dan il-proġett żgur ma jistax iseħħ. Il-Patreons mhumiex biss ta' appoġġ finanzjarju għal dal-proġett, iżda huma u jagħtu ħafna minn dak li huwa t-tiswir kulturali ta' dak li huwa il-podcast, jgħidnuna nfasslu l-viżjoni tagħna għal ġejjieni u għal daqstant jekk inti tixtieq tkun parti minn din il-mixja nħeġġek li tingħat mal-Patreon, patreon.com/John Malija. Jkollna ħafna attivitajiet għal-Patreons li huma esklusivi li ma netkellimx dwarhom hawnhekk ma jkunu xi ħaġa li nitħattu dwarha fiċ-chats tagħna, eċetera. Għal daqstant patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkunu parteċipi f'din il-komunità. Dak kollox f'rigward dħul u ngħaddu issa għat-taħdida tiegħi ma' Josie Muscat. Mela fl-istudio miegħi Josie Muscat.
Smajt ħafna affarijiet dwarek, naf ħafna affarijiet dwarek għax anke il-tqarraf li titkellimna ftit, naf li wieħed minn nepotijiet tiegħek u għamilna diversi mhux ħajlek għamilna iktar insija naħseb nitħattu dwarek u għandek ħajja interessanti, ħajja varjata, ħafna talenti, ħafna esperjenzi, ħafna avventuri u s-saċ ma nafx minn fejn nibda. Imma tlaqna, jiena qaluli li inti imqarib. Kont, ma nafx għadnix. Ma tafx għadekx. Mela, meta tiftakrek li kont imqarib, kif kont imqarib? X'tib ta' mqarbit għandu Josie Muscat? Le, li biex ngħidlek qatt mu kuntent billi għandu u dejjem irid isib xi ħaġa ġdida. Tifhem? Ġifieri hekk li nhar it-ngħid li t-tazza rid nagħmilha hawn, Sewa. naqpas sakemm nagħmilha hemm. Sewa. U għara ftit dika akkwistajta, lesta, tajjar ta' minn moħħi u rrit nagħmel xi ħaġa oħra. U di xaġa minn tfulitek qed nassumi? Minn dejjem kontek. Minn dejjem kontek. Tant kont imqareb jiena li biex tibda l-ħajja tiegħi. Tant kont imqareb Sewa. li Alla jaħfirha ommi ma kienx kważi tiflaħni. U ta' kont għadni żgħir ħafna ta' xi forsi 6 snin. Dak iż-żmien kien hemm skejjel kienu kunu borders fej kienu jaqfluna mux ġoħabs. Sewa. Ma li tmur toqot ġol Kunu residenti. skola, toqot residenti, torqot hemm u tmur dar darba fix-xar. U kienet tellatni, konna jdura sejntem li da violar li huwa il-bini, il-rabat, Sewa. il-knisa da Dominikani, Aha. faċċata hemm Sorijiet, kienet skola ta' Sorijiet ta' St. Joseph, Ok. u jina mekka mid-7 snin. Fakkani fejġi l-Knisa ta' Dominikani? Tista' Tal-pjazza, ġviri fej jarbaw il-monti u fej hemm Le, fejem ta' xjuħ. tax-xjuħ tar-rabat. Sewa. Dejjem bet knisa ta' Dominikani, Ok. u fejem is-siġar din naħam, bat hemmhekk faċċat qabel ma titla' it-triq għal-Busket, hemmhekk hemm bini kbir li hija skola ta' Sorijiet ta' St. Joseph. Mela, se jkolli nammetti miegħek li jiena kompletament mitluf, imma Julian ħajtella li fuq il-mappa fejn tiġi biex norjenta daqsxejn ruħi. Mela, minn fejn tixtieq taqbad mill-biografija tiegħek għax jiena interessawni. Ovvjament il-ħajja politika tiegħek partikolarment l-ewwel fażi tagħha għalkemm kif żviluppat interessanti wkoll, però naħseb l-epoka 70-iet 80-iet hija xi ħaġa ta' terġa' qabel. Ħafna qabel. Nabdu nibdu minn hemm. Mela, tieni naqra sommarju għalissa. Fejn ħanibdew fuq politika? Le. Ħanibdew fuq il-politika, ma safrat qabel ma nibdew fuq il-politika, orrejt id-dar ta' xjuħ ta' qabel tal-virtu qed ngħidu. Dik il-Knisa ta' Dominikani hemmhekk li qiegħda kantuniera saw qed ngħidu. Le, dik il-Knisa ta' Dominikani, bat id-dar ta' xjuħ dik l-aħdar li qed tara. Ejja tal-portelli Faċċata hawnhekk, Sewa. faċċata tat-triq. Le, sa titla' fuq ħafna, ma li faċċata tal-bini ta' xjuħ. Ma tantx tidher. Dik. Sewa. Kien għamilt 6 snin malu hemmhekk. Sa dik kienet skola, skola? Ma nafx, ma jidillix. Dik kienet skola tal-Borders, Ok. ta' St. Joseph, u hemmhekk kien għamilt 6 snin malu hemmhekk, ta' skew kont imqareb. Sewa. U kont immur id-dar darba, konna jina uħija. Kont immur id-dar darba fix-xahar, u dik id-darba fix-xahar kienet toħuqata tarani. U darba ħaditni mort id-dar, fix-xahar, u ħarqet l-om id-dar, biex nara bis-sufarin, u ħarqet l-ġew tellaw din iġri hemmhekk. Kien kontu għahwa. Jina kbir mit-8. Inti il-kbir minn 8. U x'tib ta' familja kontu? Ommok missiera x'kienu jagħmlu? Le, missier kien tabib, Sewa. il-mamma kienet uħsibna naturalment. Sewa. Dak iż-żmien ma tantx kienu jaħdmu n-nisa. Bat aħna konna 7 subin u tifla. Konna 3 subin, tifla u 4 subin. Sa u kollha kontu fuq tagħkom? L-iktar tnej li konna fuq tanna konti jiena u ta' warajja. Ta' warajja forsi naqra iktar minni, għal-iktar suwat mill-IT. Taħseb li għalhekk inti daqshekk għandek dan il-modus operandi pjuttost indipendenti bħala bniedem għax l-ewwel minn 6 snin sa 12 sena kont kważi qed tgħix mhux għar-rasek, imma kont qed tgħix lilin mill-komforti tal-familja u tad-domestiċità ta' familtek. Ma naħsibx li għaliex ta' tkun border, ma konx border waħdi.
kont border ma' forsi 50-60 ieħor. Ma nasib hemm differenza bejn l-indukrar ta' familja u l-indukrar ta' istituzzjoni. Għandek iktar disciplina f'istituzzjoni, għandek iktar disciplina, għandek kollox iktar regolarizzat u kollox compartmentalized. Però anki meta konna l-iskola, ġifieri kont imqareb, ġo l-iskola stess. U meta niftakar imma kont dejjem biex ngħidlek il-leader fis-sens li mindu kont żgħir kont nieħu parti ħafna fi plays. Sewa. U dejjem kont ikun il-principal actor. Sewa. Tal-plays, sara tarani kont nisni sifja u kont naħa plays, u mbagħad meta mort San Luigi, għax wara hemmhekk, u mbagħad mort San Luigi. U l-istess, kont nieħu parti ħafna fi plays, kienu tun il-main actor normalment, però peress li għandi vuċi rqiqa. Sewa. U dak iż-żmien konna ġufintur biss ġo l-iskola. Nafsata. Jiena kienu jtuni dejjem il-parti tal-mara. Bernadette Subiru. Bernadette Subiru. Bernadette Subiru hija waħda kif ngħid li kienet Addisa xek Bernadette Subiru. Sewa. U li kienet direttur għal-Madonna u dawra affarijiet kollha. Sewa. U kont nkun jiena pereżempju l-om ta' Ġesu. Għaxina kaddi vuċi rqiqa. U dak iż-żmien peress li ma kienx konna subin biss fil-iskola, sa San Luigi ma kienx hemm bnietu subin, li kienu tienu dejjem il-parti ta' mara. U apparti li kont biex tingħata daw il-partijiet ewlenin fit-teatru, hemm episodju oħra jew affarijiet oħra f'ħajtek qed nitkellmek fuq tfulija żożija fejn tista' tidentifika li kien hemm diġà dal-ħiel jew dil-evidenza li inti bniedem leader li għandek dal-leadership qualities? Fil-fatt hekk għaliex daw fatti ta' mhux qed niftaħ, daw ma fatti ma biex jiċċekkja wkoll. Imma pereżempju meta jiena mbagħad tħadd San Luigi, hemmhekk kien naturalment dik hija skola reliġjuża u kien hemm dak jidulu is-sodality li kienet għaqda tal-Qatt ta' Ġesu. U ma kontx chairman hemmhekk, kont viċi chairman. Chairman li kien hemm chairman dak iż-żmien jew president kif konna ngħidulu dak kien daħal ġiżwita u jiena naturalment kont il-viċi kap dak iż-żmien. Però mbagħad konna minn hemmhekk konna ħloqna assoċjazzjoni oħra konna ngħidu l-Sodality li kienet assoċjazzjoni għal-Madonna u minn hemm kont dejjem jiena l-President. Fil-fatt, mbagħad meta spiċċajt minn San Luigi tħadd fl-Old Boys, anke jagħmluni President tal-Old Boys, fil-fatt jien dak iż-żmien kont ukoll President ta' Dr. Fennek Adami li jafu kulħadd li dak iż-żmien kien avukat diġà huwa u kien daħal fis-Sodality magħna u jiena kont ukoll President tiegħu dak iż-żmien. Anke meta ħriġt minn San Luigi u tħadd l-Università l-ewwel ftit mhux wisq. Kont għamilta bħala President ta' Sodality u dejjem kont il-leader. U x'kien li attrattak għal din laqda? Kienet is-sens ta' komunità, reliġjożità, kienet il-fatt li ħatkun parti minn organizzazzjoni u ħajkollok biex naqra ta' rwol amministrattiv politiku. Le, ma ta' kizma koċet naħseb fil-politika, għaxe kont għadni zaħir ta' nitkellmu 16-15 Tifel tiegħi ġejja fil-li tkun il-mexxej tal-UN, ġifieri. U għandu 15 biex. Kultant jibdew kmieni. Tal-UN tajjeb. Le, ma ġifieri kont għadni zaħir, imma li ġara mbagħad ġifieri sussekwentement meta mbagħad minn San Luigi tħadd l-Università, hemmhekk fejn nista' ngħid ġifieri isu ta' 18 sena. Hemmhekk issa bdiet imbagħad il-ħajja politika tiegħi. Jiena l-ħajja studenteska li hija normalment kif naqbad ħajja verament sabiħa għal min ikun student. Sewa. U esperjenza kbira jiena dik tifta kollha. Qatt ma kont imdaħħal jew kif tabattajt involut fil-ħajja ta' student. Ħrif biex nistudja nagħmel eżami u naqbad kollu għax jiena mbagħad hemmhekk ma jiena dħalt l-università minn hemmhekk mill-ewwel mort fil-politika. Kelli forsi mbagħad isu 16-18 sena. Ta' 17 sena mbagħad qabel, ta' 18 sena dħalt fil-Kumitat taż-Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista il-Fera ta' Ħażabbar, mill-ewwel għamluni President, ta' 16 sena kont President u hemmhekk ukoll bdejt naturalment. Kont President ta' xiex?
taż-żgħażagħ. Taż-żgħażagħ. Le, sorry, kont president tas-sezzjoni nazzjonista ta' Ħażabar, mhux taż-żgħażagħ. Da kif kien maqsum qabel il-Partit Nazzjonalista jew għadu hekk maqsum? Għadu suppost għadu maqsum, issa ma nafx xi mhix imdaħħal ġewwa. Ikun maqsum bl-irħula ġifieri? Ikun maqsum kull raħad ikollu l-laqda tiegħu tan-nisa, tax-xjuħ, taż-żgħażagħ. Sewa. Ma qabel naturalment kun iktar attivi milli huma llum, għax niskonna iktar moħħna fil-politika milli aħna llum. Anyway, mbagħad hemmhekk meta dħalt fil-Kumitat tal-Kbar, mill-ewwel għamluni President, mbagħad hemmhekk kont ftaħt il-każin tan-Nazzjonalisti taħt il-Knisja ta' Ħażabar, ta' kont President jiena wkoll ġifieri kont diġà bdejt m'għandix kwiet. Mbagħad niftakar kont għadni kif tħadd l-Università u hemmhekk naturalment mbagħad meta wasalna fil-1963-64 kont għadni wasalt isu fis-seba' sena tal-Università. X'għandna hemmhekk dak iż-żmien konna nagħmlu 8 snin, illum jagħmlu 5. Meta wasalt fis-60 kienet fil-1964. U dak iż-żmien kienet ġejja l-indipendenza. U naturalment jiena li kont nemmen ħafna fiha, tħalt bruħi u ġismi, tlaqt il-kodba kollha u ntfajt niġġieled għall-indipendenza. Sewa. U X'kienet involvi di ġlieda? ġlieda ġifieri Nafna figurativament, ma x'kien l-impenn? L-impenn kien ovvjament li waslu il-messaġġ lin-nies. Norganizzaw konferenzi biex nipperswadu lin-nies fuq l-indipendenza nisix kien hemm tliet partiti dak iż-żmien li kellek il-Partit Nazzjonalista favur l-indipendenza, il-Partit Laburista favur l-indipendenza u le. Mbagħad kellek Ġifieri indipendenza u le? Ġifieri mhux eżatt kif irid l-Partit Nazzjonalista. Ma kulħadd kellu l-prinċipji tiegħu jiġġieled għalihom, ġifieri jiġġieled tiegħu fis-sens jipprova jiġbed lin-nies għal dak li jemmenu. Mbagħad kien il-Partit Demokratiku Nazzjonalista ta' Herbert Ganado u kien hemm ta' Pellegrini li kienu kontra dak iż-żmien u kien hemm ta' Mabel Skirtlet li ovvjament kienet kontra. Biex ngħidlek kien hemm 5 partiti dak iż-żmien mhux bħalhom tnejn. Ma kien żmien verament interessanti u li nħares leħ b'sodisfazzjon enormi. Anyway. Mbagħad meta Għalfejn taħseb li jerbaħtu? Meta ġiet l-indipendenza ġiet. Mhux hekk. Sar il-referendum, rebaħ il-Partit Nazzjonalista, ġiet l-indipendenza, u niftakar jiena kelli mur għall-eżami dak iż-żmien. U jiena il-kodba kont tlaqthom totalment, missier inkwetat, kien qolob għamiltu siringa, għax kosa nitlef 8 snin, 7 snin studju li għamilt. U ovvjament meta mort għall-eżami waħed xi 3 suġġetti insomma. Mbagħad li ġiet favur tiegħi fis-sens kien li taf li meta teħerbat tiġi tagħmel is-supplementary. Sewa. U suppost l-supplementary kien ikun f'September, u September ġiet l-indipendenza. Imma luckily, u vera luckily, kienu tawlu l-eżami għal Novembru, kienu tawlu l-eżami tagħmlu f'Novembru, għalla kelli ċansu mbagħad minn Settembru ta' Novembru inġib dak l-istajt li tagħmel u mbagħad bqajt għaddej. Mbagħad fil-67, fil-66. Ħassasik daqra affarijiet fuq dan il-perjodu. Għalfej kienet daqshekk importanti għalik l-indipendenza u partikolarment l-indipendenza kif xtaqa l-Partit Nazzjonalista? L-ewwel nett meta apparti kif xtaqa u ma xtajx għax dik dettallu mbagħad. Imma Lex, għax inti stajt speċa taqbel mal-laburisti kif qed tajt inti? Le. Naqbżom għarriġ fil-sens li t-nej konna nemnu li għanna l-pajis kellu bżon jaqbad it-triq tiegħu għal-rasu, isir rajf. Fidejna. Rajna fidejna fi rajf pajjiżna stess, u dak li kont nemmejna kemm fejna naqpaw maħkumin mill-Ingilterra u l-Ingilterra tikmandana x'għandna nagħmlu ma nagħmlux u tiġbidna bl-ispaga. Naturalment, dak iż-żmien l-Ingilterra kien jaqblilha għaliex ħabba l-gwerra u ħabba il-dockyard li kienet iġib il-xibsa u il-Navy, qed ngħidu? Il-skwadra navali tagħha u kienet issawihom. Hemmhekk kif għaliha kien importanti ħafna. Però mbagħad meta Malta ma baqgħet daqshekk strateġikament importanti għaliha, ovvjament ma bdiet tagħti l-essenzja li dak iż-żmien li kien ta' Bailey, żmien ta' Bailey u l-affarijiet kollha. Żmien ta' Bailey? Dak iż-żmien Bailey kien imexxija, l-Ingilterra kienet qabdet il-Bailey biex imexxi t-tarsna hu. Sewwa, okay.
Anyway, kien il-spida u għazmin li toqgħod tiftakar fih, u interessanti immens, għorajt id-dettalji l-lum insejtu mis-sara kemm għadda żmien. Imma mbagħad hemm dak qed nitkellmu issa fis-64. U għalfej, ġviri kienet importanti għalik għax kont ħoss li dak iż-żmien Malta kien wasal iż-żmien, konna lesti biex immexxu eżatt, pajjiżna aħna stess. U inti tajt li speċa dik ix-xewqa kienet konverġenti ma' żmien li kont wettejxu li kien li l-Ingilterra kienet tiddevesti ruħha minn ħafna kolonji. U allura speċa bil kien isma' tuna l-indipendenza żommu d-dokjar li insomma żommu. Iktar minn dak għax imbagħad tifhimna għalkemm qed nagħmluha sempliċi. Sewa. Ovvjament ma kienx daqshekk sempliċi, l-Ingilterra ma rridix titlaq hekk. Sifiri kien hemm negozjar b'da politika da affarijiet ma nifhomx għax imbagħad jiena kont membru biss. Mbagħad għandek il-Prim Ministru, il-Kabinet. L-irwol tiegħek sa dak iż-żmien tidher li kont spex ta' kellek passjoni għaliha, imma inti kieku kelli ngħidlek isma' xogħolok f'dik l-organizzazzjoni x'kien? Le, xogħol li kien parti żgħira, il-parti żgħira ħażabar biex waslu l-kelma tal-Partit Nazzjonalista ġon membri ta' ħażabar li dak iż-żmien kien jibes immens, inti tidħol mbagħad illum qed nitkellmu fi żmien totalment differenti, inti tidħol fi żmien u l-ambitu u l-atmosfera ta' dak iż-żmien. Sewa. Issa dak iż-żmien meta jindu ħażabar, Bormla, Birgu, l-Isla Kalkara, kien distret totalment soċjalista strong, very stronghold ta' soċjalisti. U dak iż-żmien laqas kont is-sogra tajt li nazzjonalist għax taqla xi xeba barra triq u taħbi l-gazzetta u kollu. Aħna il-rol tagħna kien li nipprovaw kemm jista' jkun naħu din il-biża li kien hemm fost in-nies li kienu nazzjonalisti biex ma jibqgħux jibżgħu jgħidu li huma nazzjonalisti. Insomma, U kif kontu tagħmluha? Bil-ħidma, bil-organizzazzjonijiet li konna norganizzaw iż-żgħażagħ, nagħmlu attivitajiet biex inqajmuhom futbol, dans aw mużika, ġifieri nisfnu discos. Kollox ġol-lokalità. Dik x'ismu. U kif kienet tiġi bil-qwa minn nies tal-madwar peress li qed tgħid li kien stronghold soċjalist? Ovvjament il-ftit nazzjonalisti li konna dak iż-żmien kienna tagħmilhom kuraġġ biex joħorġu barra fl-apertu ma jiddejqux jgħidu ma' sisti. L-laboristi kienu jiddejqu jarawna li aħna tinqumu fuq tagħna. Insomma kien proċess, kien bidu ta' kollox. U kien ġabbeda li jkun hemm detenzjoni dil-vjolenza? Kolli kien dak minn qabel. Anke sa taħanet nitkellmu 64. Għandek il-55, dak iż-żmien li kien ħafna aktar aħrax u xek. Kellek żmien ta' ir-rawwixti forsi ma niftaħx bihom ta' ħarbu l-assess u daw kollu. Kien hemm l-strikes, ma dak iż-żmien kont għandi żgħir ħafna jien niftakarni nara l-assa ta' Ħażabar tinħaraq u kont fuq it-suntir ta' Ħażabar u ommi tajjat u twerżaq. Ma korreġini għak għandi żball, jina kont minn għalija li ir-rewwixti ma kienux bejn il-partiti, imma kien speċi ta' irvel ta' li sejjaħ mintof kontra il-qawwiet koloniali. Ma mbagħad meta kien hemm dawk il-strikes u kollox kien hemm ġliedat biex ngħidlek tan-nies tal-Lejbe kontra il-pulizija x'huma qed jiddefendu l-gvern ta' dak iż-żmien u r-reġina. Imma l-pulizija ma kienux jirrappreżentaw in-nazzjonalisti, ġifieri. Le, il-pulizija kien tal-istat. Tal-istat. Allora li qed nistaqsi huwa partikolarment fuq Ħażabar. Meta bdejtu tagħmluhom dawn l-affarijiet, f'moħħhom kellkom biża' li hawnhekk tista' tinqala l-vjolenza? Le, kien hemm vjolenza wkoll, ma stax ngħid. Kien ikun hemm vjolenza ġifieri. Ma stax ngħid ma kienx hemm, kien hemm għala xeba u dak kollu hemm sparaw fuq darbtej. Imma aktar tard, le? Appuntu, ġifieri ma daw qabel kienet iktar ħarxa, ma dan iż-żmien il-vjolenza kien għadha hemm, żgur li kien għadha hemm. Sewa. Ġifieri kienet ħaġa li speċi kontu tistennew li jekk aħna nagħmlu dal-attiviżmu. Kienet parti tajdlu ektajd li konti bżew kien għandek le. Għaliex kienet jisu parti mill-ħajja tagħna ta' iż-żmien tal-politika, tifhem. Sewa. Illum kwan qasadna timmaġina. Sewa. Għal-grazzja tal-la, tifhem nalla, x'impatti l-affarijiet jipprogressa wara. Ġifieri kienet parti aċċettata mill-ħajja politika ta' dik l-epoka. Aċċettata, kienet parti integrali. Ma tajt laqas kienet bezza kif ġifieri kont tajt isma'. Kont aċċettajt li din hija. Dak iż-żmien kont għadni żgħir ma kontx naħsibhom żgur.
Darbtej. Għadek zaħir, differenti. U kan il-verità jadi. Apparti li kont zaħir, jien kont nemmen f'dak li kont qed nagħmel. Ġifieri kont nemmen minn qalbi perswasissimu li kont qed nagħmel ħaġa tajba l-pajjiż. U għalija l-indipendenza kienet xi ħaġa li kont naraw ritta at all cost. Tifhem? Fir kont lest li nagħti ħajti għaliha u tajt kważi ħajti għaliha. U għettej li l-għala, il-għalix, bħan ta' jkollok tarbija se twellida. Sewa. Aħna twellidna dikinar, l-ewwel għalija wellidna Malta fin-1964. Twieled baby, dal-baby kan għaddu jitwieled, naħseb għal-kem kellna idea kif se nimxu qudiem, ħadd ma kien jaf eżatt sejġa xi futur ħadd ma jafu, bħan ta' jkollok tarbija, ma taf se jsir minna. Sewa. U jiena naħseb li da kollu li għandna llum, progress kollu li għandna llum, kien fil-gvern. Kien mi għaxina dem nemmen li kull min ikun fil-gvern jagħmel fejt ġid. Issa jirnexxix u ma jirnexxix u jirnexxix dawar il-poplu favur tiegħu u kontra tiegħu, dik ħaġa oħra. Imma dak kollu li għandna llum, anke l-fatt li din hawnhekk f'din il-kamra li verament qed nammirakom, il-kamra miltu dak kollu, qed tifhem? Sar propju biex saħħa li aħna sirna indipendenti, rajna fidejna u kienet responsabilità tal-Maltin kollha, rappreżentati mill-gvernijiet li kellhom dak iż-żmien li imġibu l-pajjiż il-qudiem. U niftakar li fil-bidu konna nagħmlu l-5-year plan, mhux aħna l-gvern kien jagħmel 5-year plan, 5 snin, u kienet mibnija fuq it-turizmu, fuq l-industrija, fuq l-agrikoltura, fuq l-ortikoltura. Niftakar minn hemm bdejna, ma kienx hawn industri qabel, kien hawn id-dokkjar biss, ma kienx hawn hotels sbieħ u kbar kif għandna llum, ma kienx hawn turizmu li għandna llum, ma kienx hawn l-ortikoltura li għandna llum, imma grazzi tal-Alla ġifieri mxejna, għandna li għandna, u mbagħad bdiet it-teknoloġija, niftakar bdiet il-communication. U sa frattant. Da kollu tinsiex da kollu ġie. Bdejtuh mix-xejn, mhux hekk. Le, ġie mis-64 law. Ġifieri aħna bħala poplu li m'għandna xejn tagħna, m'għandna xejn fis-sens, m'għandniex prima, m'għandniex deb, m'għandniex risorsi naturali. Naturali m'għandniex żejt, m'għandna xejn, imma għandna l-imħuħ, bil-forsi li għandna l-imħuħ biex irnexxielna nagħmlu da kollu. U anke jekk issaqsi domanda li ngħid ma dal-pajjiż li m'għandu xejn. Biċċa ħolqa, biċċa blata daqshekk ġo nofs il-Mediterran. Ta' kif irnexxielu jkun pajjiż b'daw il-flus kollha fl-idej u jagħmel da kollu li għamilna. Tifhmu inti? Huwa pjuttost misteru. Għax anke meta hija kapaċità, mhux hija kapaċità kbira li nemmen li aħna l-Maltin għandna ġo fina. X'inhi l-kapaċità? Hija kapaċità li mix-xejn ħloqna da kollu. Il-kapaċità li anke naraw. naraw. Imprenditorjali iktar minn ħaddieħor taħseb bħala. Leħanejlek, mhux għax aħna imprenditorja, imma naħseb iċ-ċokon tagħna ġienna nkunu hekk biex aħna ngħixu. Għall-Iżrael, hu Iżrael, l-Iżraeliti ma tant makakki u ma tant intelligent, il-għax dawn huma nies li jdu bil-forz jivvintaw jaraw kif ikunu b'saħħithom il-għaliex dejjem medda. Però hemm gżejjer oħrajn anke fil-Mediterran li għandhom jidri li jena il-gżejjer kollha tal-Mediterran ħlif aħna mhumiex nazzjon indipendenti. Aħna biss. U fl-istess Ma għandek San Marino nara differenti. Ma San Marino qiegħed fl-Italja, ġewwa l-Italja. Ma Ċipru għax talajt li Ċipru. Ċipru maqsum, ċipru maqsum bejn it-Turkija u l-Griegi. L-iktar viċin imma ta' Malta. Ma maqsuma ġifieri. Ġifieri. Aħna. Aħna b'xi mod Għandna l-identità tagħna. Ikollna l-lingwa tagħna. Għandna l-identità tagħna, l-lingwa tagħna, l-kapaċità tagħna. Nkunu sovrani, Il-pekkato huwa li aħna maqsumin fit-tnej, għalija dak huwa l-pekkato, li aħna maqsumin fit-tnej, it-tnej li aħna, ħanejtat it-tnej li aħna. Moħna fil-politika, kważi fis-sakra fil-politika, għaliex kieku kellna naħu dal-ħafna ħmerijiet ta' bejnietna, ħalli għal-ħas nkunu kulħadd jaħseb l-istess, nkunu isna merħ la mos. Il-fatt li aħna differenti, il-fatt li niddiskutu, ma naqblux, nippruvaw nsibu triq li ma nagħmlux, nsibu triq komuni għal-ġid tal-pajjiż dak huwa ġid, għax joħolġu f'nidejat. Il-pekkato ta' jiena naru għal aħna maqsumin fit-tnej, kulħadd fanatiku fil-dik tiegħu għadna, għal-kem ħafna nqas minn li konna qabel, ħafna nqas. Imma għada hemm tħossa, għax kienu jiena nemmen li dal-pajjiż nistgħu nagħmluh
lejra tad-dinja. U nemmen li nistgħu nagħmlu lejra tad-dinja x'aħna żgħar. Ekku. Għanna, il-fat li aħna żgħarna l-problemi tagħna taċ-ċokol. Però hemm vantaġġi Però kbar ukoll. għandek il-vantaġġi wkoll taċ-ċokol ukoll. Ekku. U tista' forsi tgħidilna x'isa di isa xi ħaġa li inti ħsibt naqa' mhux ħażin dwarha, x'huma l-vantaġġi taċ-ċokol ta' Malta kif tarhom inti? Le, l-ewwel qed iċ-ċokol ta' Malta wassal li taqqat il-poplu iktar malaj, tista' twassal il-vuċi tiegħek iktar malaj. Fejna, meta tagħmel xi proġett mhux se taħseb fuq biex tagħmel proġett fuq miljun, tagħmel proġett fuq ftit eluf li għandna. Kif tgħid, nistgħu nikkupjaw anke affarijiet jew nikkupjaw, nistgħu nagħmlu affarijiet tagħmel ħadd ieħor nirranġawha, meta int affarijiet tista' tagħmel. Għandna biċċa daqshekk ta' kull maħniex l-Amerika jew Franza jew ħafna żgħir jew Kanada, ġifieri għandna pajjiż żgħir. Tara ġejjin imma li fejn nixxielna dan it-tribalizmu b'xi mod nelbuh jew mewtuh sal-punt li jkun hemm iktar kooperazzjoni. Naħseb għadna l-bot imma. Naħseb il-saqna għamilna affarijiet ta' ġid żewġ partiti ta' tiftew li kienu fil-gvern, imma naħseb li nistgħu nagħmlu ħafna iktar biex inkunu iktar dal-pajjiż nagħmlu ħisbaħ, iktar nadif, iktar nistgħu ngħixu flimkien, iktar naħu piki ta' bejnietna u flok noqogħdu naħlu da' żmien kollu naħluh bil-mod kif noħorġu idejat biex inkabru dan il-pajjiż, insebħuh, intuħ futur, nagħtu ħajja li żgħażagħ, mhux qisu żgħażagħ illum sfortunatament dejlek jien hemm dejja u noħu droga x'in hemm dejja u tinkun fem. Dan diskors ma kienx. Dan kollu fl-aħħar snin. Dan diskors qatt ma nafu jien, meta kont żagħżugħ, konna nilabu bil-xkejjer, konna nilabu biċ-ċaballun ġo triq, billi kellna, u ma kienx dawn l-affarijiet li għandhom illum, u b'dana kollu tgħid ma x'inhi jiġri. U x'kontu timmaġinaw li ħajkun dak iż-żmien meta kontu hekk meta l-ħajja kienet daqshekk sempliċi. X'kontu timmaġinaw li se jkun il-ġejjieni tal-pajjiż? Xejn, ma konniex nimmaġinaw għaliex inti l-futur ma nafux jaqsna b'se jiġri għada. Imma ġifieri żgur li aħna konna ferħanin billi kellna, dak li kellna u konna nagħmlu użu minnu. Wara jkun bad konna nistudjaw u dak kollu biex nilħu ħanimxu l-qudiem, jien bad mhux kulħadd jien nexxi. Però qatt ma tajt jiena pereżempju fejn xahar ieħor Malta se jkollha xi ħaġa speċjali, ma tafx inti dejjem tippjana għall-futur. U il-futur jinbidel il-ħin kollu. Xek, għax inti d-dinja tinbidel il-ħin kollu, il-ċirkostanzi jinbidlu il-ħin kollu. Dak li tgħix fih l-ambjent jak se jinbidlu il-ħin kollu, nis jinbidlu. Fejn inti il-bidli kontinwa. L-importanti li tibdel għall-aħjar. Ma isu inti qed tgħid li xi ħaġa mixtieqa hija li niddivestu ruħna minn dan it-tribalizmu. Għandek idea kif. Mhux li jkunu kif qed. Mhux li nkunu bux hekk monokromatiċi u kulħadd. Insuru setta waħda ta' nofs miljun ruħ spiċċa. Ngħidha motivon, isar ma jħlamos. Eżatt. Però ma tħoss li speċta kultant inkunu żewġ merħliet ta' mos. Tiġeddin hekk. Eżatt, kif se nifqu nkunu mos, bażikament il-mistoqsija hija dik kif mos qed inkunu speċta iperboliċi. Imma speċta wieħed qed jistaqsi kif nistgħu nitraxxendu il-lealtà għamja lejn il-partiti tagħna biex naslu għal konklużjonijiet li huma ta' ġid ubikwutu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Jina per eżempju, ħanajdek, tgħidli kif tixtieqhom ikunu. Jina sa ċertu punt, forsi jina kont naqra iktar. Jina nixtieqhom ikunu kif kont jien meta kont fil-Parlament. Jina fil-Parlament mhux l-ewwel darba li qomt fil-Parlament u nitkellem kontra jew ma naqbilx ma dak li kien qed jippropaga il-partit tiegħi stess. Imma ovvjament dejjem ġbitt il-linja tal-partit. Imma biex jina kont inqum u ngħid dak li għandi ngħid qatt ma ddejjaqt, ħaġa li ftit nies jafuha, l-lum laqas jafuha storja, meta saret il-kambjament tad-distretti
ma nafx tiftakarx ninsal id-dati. Meta saret elezzjoni u kien hemm bidlu u kien hemm il-Partit Laburista fil-gvern. Sewa. U kien biddel id-distretti. B'mod, irranġaw b'mod intelligenti li jiġri kun xikun ir-riżultat jirbaħu. Okay. Meta ħareġ ir-riżultat tal-elezzjoni, ida storja ta' għadna ċej speċjal, meta ħareġ ir-riżultat tal-elezzjoni, ħareġ li il-Partit Nazzjonalista ġab iktar voti fl-81. mela ġab iktar voti milli ġab il-Partit Laburista. U il-Partit Laburista Nazzjonalista oġġezzjona u ma tħannix fil-Parlament, għazmi konti ġab fil-Parlament, noħroġ għall-elezzjoni, u ma tħannix fil-Parlament. Tifhem? Dak iż-żmien kien diġà għaw dan it-tip ta' tensjoni niġġielu kontra xi u nipprotestaw għax ma tħall. Issa, meta mbagħad il-partiti kienu qablu bejniethom, saddam storja twila ta' wara mhux daqshekk faċli, qablu bejniethom li jagħmlu emenda l-Kostituzzjoni. Sewa. U l-emenda kienet kif illum, għadha llum, li min iġib l-iktar voti jirbaħ l-elezzjoni, ġifieri hemmhekk il-Partit Nazzjonalista rebaħ dak li rid, però Domingo Mintoff kien rabata dik li aħna rridu naqblu miegħu fuq in-newtralità. U jiena ma qbitx li nkun Malta għandha tkun newtrali. Sewa. U jiena kont mill-membri kollha tal-Parlament l-uniku wieħed li votajt kontra. Ġifirina, meta kont fil-Parlament, ġifiri, sajċi kemm meta omt nitkellem fil-Parlament, ġifiri meta. X'kien l-argument tiegħek għalfej taħseb li qed jagħmlu żball? Għax aħna Malta żgħar, tant aħna żgħar, ma jistax ikunu newtrali. Ħaġa ifhimni, sakemm hemm il-paċi fid-dinja, id-dinja kont se tiġi newtrali, aħna newtrali. Ma nagħmlu xejn, ma nidħlux fi gwerra. Imma immaġina aħna għajd li x'għandna, x'armat għandna, x'missi li għandna, bissa niddefendu lil nafusna. Issa immaġina li tiġi gwerra. Kif ġara wara kollox l-Ukrajna. Ir-Russja ridet tidħol l-Ukrajna u daħlek l-Ukrajna. Issa bil-kobor tagħha kollha l-Ukrajna, bil-ħbib kollha li għandha u da kollu, hija tiġġieled iġdida tagħha min qed jgħinha. U għanna minn kien sejna kikun kunu neutrali u nejdu għahna eżempju. Tiġi Russja tattakka l-Italja. Min sejk manda minnu sida li tiġi taħtafna l-inna biex tamilna bazi biex jattakka eżempju ta' tnajt. Sfiri ħana għalina neutralità. Ta' kontra u għali jek per eżempju l-Amerika jiddeċidu jridu jinvadu l-Libja u aħna ma' NATO l-Amerika titfa il-vapuri tagħha l-port il-kbir u aħna ħajkolna naċċedu għal-rikjesti tagħhom. Ifem, biex tajdu kollu, xek l-Amerika tiddeċi titfa l-bastiment insta mux ikun man-NATO. Dak l-argumenti, tifem? Issa, illum, dak li jena għet 30 sena ilu, 40 sena ilu, omt waħdi votajt fi parlament kontra, wieħed, immaġina, kollejdu ju jena għajt le. Dak li dak iż-żmien, illum, qegħdin jgħidu anke Malta stess li tan-neutralità tagħna fl-ambjent li qegħdin illum bil-gwerra tar-Russja u ċans li tfaqqa gwerra oħra u da kollu, hija stupida. U ma jaqblinniex naqpaw ngħidu aħna neutrali, ovvjament se jkunu min jaqbel u ma jaqbilx. Imma l-argument beda. Firri dak li jiena kontrajt, dak is-snin ilu, 30-40 sena ilu, qed jiġri llum. Sewa. Ma ejja naqblu nerġgħu it-traġit politiku tiegħek ħan istudjaw speċjal il-partijiet li huma ta' importanza. Mela, wara il-64 kien hemm l-indipendenza, dak li speċa eġġilet tal-ħinti u kampanjaj tal-ħinti. U eżatt, inti fiħdan partit, għadda u Malta saret tassew indipendenti. Umbat il-vjaġġ, l-avventuri politiċi tiegħek fejn ħaduk. Issa, mbagħad dak qed nitkellmu fis-64. Tajjeb, issa fis-65 jiena kont sena il-bot minn il-ħaq tabib. X'ma qed nistudja, għaddejt mill-eżami u bqajt nistudja. Meta ġiet 66, ġiet l-elezzjoni tas-66 kont għadni student, jiena xammejt iċ-ċans tiegħi li nista' nitla' fil-Parlament.
U deċidejt li noħroġ għal-politika. Noħroġ għall-elezzjoni. U anke ma kienx faċli. Ma kienx faċli għanet kont għadni zaħir. Kont għadni dak iż-żmien kont għadni votaw ta' 21. Mux bħallum. Ġifiri, u jina kienet għandi 21. U meta jina għet mort għand il-partit u għetlu li jina rrit noħroġ, dak iż-żmien kien Borġ Olivier, li ma ridunix. U ma ridunix, mux b'sens ħażin, fil-sens tajb, li ma ridunix nitlef iċ-ċans li nsir tabib, sax taw fil-politika u t-studja fl-istess ħin. U jina li rajt iċ-ċans u ma rridx nitilfu, għajt najt li jina rrit noħroġ għal-politika. Borġ Olivier kien ċempel il-missieri, u għallu inti taf li t-tifet tijak irrit joħroġ għal-politika, għallu għara kif tagħmel ipperswadih biex ma joħroġ. Borġ Olivier il-pa. U niftakar missieri kien wara li kien jaħdem kemm kien għana jina uħieta warajja fuq il-mejta tal-li kellu kien biex jistudja jallimna dak iż-żmien. U niftakar kien għalli Kostus, għalli x'inidi tal-politika tiegħek, għalli se tagħmel, għallu iddeċidejt li noħroġ għall-politika. Għalli se solvi l-problemi tad-dinja kollha, inti u minn għalik. Għetlu le, mus sensolvi xeħetlu, pero id-deċidejt li nara ċans li noħroġ għall-politika. U keċċin il-barra mid-dar, so għallin keċċik il-barra mid-dar, għetlu għara ħireċina, uħriċ mid-dar. U bat xija fissijata fil-għawdu fetaħ li tiqa minn xibut ħad mit-tiqa ġol. Ma tiqet il-bidu. Sospensjoni temporanja kienet. Il-bidu, mbagħad fl-aħħar il-firmi ta' ma setax iżomni iktar x'na kont id-deċiż. Jien niftakar mbagħad waħid ġajt meta inta il-Kunsill tal-Partit Nazzjonalista biex japprova l-kandidati u jien ma kontx approvat propju għaliex kont se nitlef l-istudji tiegħi ma nsirx tabib. Mbagħad fl-aħħar ma setgħux jiena ngħid se noħroġ u fl-aħħar infatti jiena kont l-aħħar kandidat li approvaw għall-elezzjoni tas-66. Missieri mbagħad ovvjament daħal fiha. Xi perswadihom sempliċement li bqajt insisti u webet strasek? Probabbli ma nafx. Ma nafx. U mbagħad naturalment ħriġt tal-elezzjoni għall-missieri spiċċa jekk anvassar kien tabib jiena kont student niftakarni fuq il-karozza tal-linja dak iż-żmien konna waħlu l-karti mal-ħajt u ċimċappas mal-ħajt. U jiena nistħi minn nies u niżerra seta' pasijiet nistudja fuq il-karozza tal-linja, kont għadni nistħi. Ma bdejt nagħmel il-meetings u bdejna. Bdejt tagħmel il-meetings, bdejt organizza l-meetings inti stess? Kont tkun parteċipi Partit u kont parteċipi fil-meeting. U mbagħad hemm dak li kien fis-66 u tlajt. Kien kienet l-ewwel darba li tlajt fil-Parlament. U l-ewwel meeting kif kien tiegħek? L-ewwel ma nafx eżatt l-ewwel wieħed mill-meetings kien l-Isla. Bil-goff, lejt? Bil-goff. U għetnejt, kien distret ibes ħafna. U niftakar, konnu fuq trak, bil-mikrofon, u dak iżmin il-meeting konna minni Kassar Galja, kolla mejta s-sada, u jiena. U dan normalment suppost bdejt nitkellem jiena, un bat jispiċċaw. Ma data avokatu ma kakli kienu kont għadni zaħi. Beda jitkellemu, l-għu beda jisaxħan il-nisu, Bdejt jiena, bdejt najat u werza u bdejt ġeja xita ta' flus u fuq jisod soldu da. Bat niftakar kienu qabduni u daħluni ġodar biex jiproteġuni. Dik kienet waħda mill-ewwel avventuri tiegħi. Ġiri żomm, inti kont qed tkellem l-udjenza u kellek udjenza nazzjonalista quddiemek għall-bidu? Kien ftit waħdita. U ma jkunu jafu li tkun nieżel? Tkun ħabbart li tkun nieżel. U l-udjenza ta' qoddimek. Għallu maħares leħ b'soddisfazzjon u kif tabat. Very likely, ġifiri, għasak mela nħares l-ura, nejt l-ura, kien żmien sabiħ, kien żmien sabiħ. Għax il-verità hija li konna niġġieldu għal-prinċip li konna nemnu fihom. Sorry, bħal tal-indipendenza u dawla fejt kollha. Konna nemnu fihom, jien kont nemmen fihom għalmenu. U ġifiri, jina kurjuż ħafna li nifhem eżatt ix-xena kif kienet. Ġifieri, inti dak il-ħin qed tara l-udjenza li kienet hemmhekk biex tisimgħek, li kienet fqira milli qed tgħidli. Konna ftit, dak iż-żmien ngħidlek ftit. Ma kontx tissokra tgħidli nazzjonali. Għaxrietek pereżempju, għexieren, mhux qed ngħidu mijiet. Għax mijiet. U f'daqqa waħda qed tara
uħut oħrajn li ma tantx jixtuqlek il-ġid biex ta' Mux irġi, ma najċek jena, kienu jemnu fil-prinċipji tagħhom kif konna nemnu aħna, pero konna iktar nirreagġixxu bil-goff mill-li nirreagġixxu l-lum. Sewa. U kienet parti mill-ġid. Ġiri ma taħsibx li rridu jweġġawk, U le. rridu jiddiswaduk. U le. Mux jiddiswadu, ma kienx qed jaqblu maħna, rridu juru li ma jaqblux. U konna juru b'dak il-mod li ma jaqblux. Battaj li mbagħad daħluk f'dar. ċimġedar, għafuluni jemmek, otkwit, għalek, sa' kem kalmat l-situazzjoni. Ma speċa xi biża' s-sigurtà tiegħek kien hemm biex daħluk ġoddar u bdew jgħidulek otkwit. Mux tista' toltok xi. Inti għaw xi wieħed minn dawek li ma tintirrealizzax li qed fil-periklu. Dak iż-żmien kont żgur kif wara ta' ġifieri għamilt ħafna stejjer, imma ġifieri ma nafx jiena kien tidħol għal xi ħaġa nidħol għaliha. Probablement anke sal-lum, ma l-lum naħsibhom ħafna iktar milli kont naħsibhom qabel. U x'kienu t-tip ta' affarijiet li kont tajt meta kont tkun waqt daw il-meetings? Fis-sens x'kienu l-issues? Daw kienu l-issues kienu naturalment problemi ta' kuljum ta' dak iż-żmien. Sewa. Proġetti namlu hekk, namlu hekk, namlu hekk, namlu hekk. Parti kienet l-indipendenza li jiena kont nemmen fiha. Sewa. U l-politika tal-partit li għamel kulħadd mhux kont nagħmelin. Ġifieri għandek il-partit li joħroġ programm u naturalment ipprova tbih dak il-programm lin-nies biex jivvotaw għall-partit tiegħek. U inti tirrappreżenta lill-partit. Meta mbagħad inti titla', ovvjament inti toqgħod għad-disciplina tal-partit. Jiena hemmhekk kont naqra mqareb, għax jiena kont nemmen. Inti eventwalment edik eċċik, le? Le, għad ma keċċaw lejli, jien tlat. Inti tlat? U lemma di-storja twila. Xkont id-najm? Li kont issiba diffiċli li kont tipprova tkun f'malija tal-partiti ma' Le, xina kont nemmen u naħseb l-lum nejt għandi raġun ma nafx kux sabi. Li jina meta jgħat nirrapprezenta l-nis. Sewa. Vera li jina parti mill-partit u rrit nobdi l-partit. Sewa. Ma xorta jina nħoss li anki għandi n-wassal leħni jew leħen in-nis anki jek dak li ngħid ma jkunx qed joġob lill-partit. Ma jfissirx li nivvota kontra li għajt il-partit, ma jina niftakarni fil-parlament namel domandi parlamentari mux għadda u t-nejt li kienu jweġġaw l-gvern stess li jina kont parti minnu. Imma kont namlu biex naqdi l-nis unġib ħafna proġetti li raħat ta' ħazzabbar. Li naturalment, il-nis ta' ħazzabbar jafu kemm għamiltila maffajt fil-5 snin li konna fil-gvern. Għaxin 5 snin bis samit fil-gvern, il-bqija 15 sena l-oħra. 15 sena oħra li għamilt fil-parlament kien dejjem fil-oppozizjoni. Sewa. Umbat meta jiena deċidejt li ma noħroġ, mux li kaċċini, umbat jiena vera kena ħafna xinajdu jiena u Fenik Adami, kien ħafna issues li ma konniex naqblu fuqhom, fuq il-mod kif aħna, insomma, affarijiet ta' kuljum. U umbat niftakar u ta' waslet l-elezzjoni tal-87, speċi jiena raġunajt u għet jiena ma' Fenik Adami ma naqbilx, jew ma nġibux. Jekk nibħu l-elezzjoni li kienet tidher li se nirbħuha, jiena dana probabbilment ma jtini xejn u jien mhux noqgħod hemmhekk biex noqgħod fuq il-bank. Mbagħad niftakar deċidejt li ma noħroġ. Għalfejn ma konx inġib ma' Fenik Adami? Ma konniex naqblu, f'ċerti affarijiet ma konniex naqblu. Ma l-iktar waħda naturalment li beditna kienu, pereżempju ħanejt waħed kienu tnejn. Iktar minn hekk imma t-tnejn prinċipali kienu li meta pereżempju qabel kienet anke l-lum, li inti il-partit fil-gvern, tajjeb, ta' kizmin kien il-Labor, jażel il-President ta' Malta. Se jek jaqblu t-nej fuqa, jaqblu. Allora tkun plain sailing. Jek ma jaqblux konna nivvotaw. U ta' kizmin konna marru fil-Parlament nivvotaw, tifhem, u meta jitkellmu jaqblu, il-Speaker kien joħroġ mal-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-gvern mal-Prim Ministru joħorġu barra mill-Kamra, jiqblu mal-President li jkun nominat se jiġi nominat, il-President mbagħad ħana kollha nqumu, kulħadd iqum bil-wifqa, il-President ipoġġi fuq it-tron u jagħmel l-speech tiegħu tal-President. U dak iż-żmien kienu għażlu li poġġu lil Agata Barbara bħala President. Agata Barbara kienet toħroġ fid-distrett tiegħi, dak iż-żmien ovvjament kif qed ngħidlek il-politika kienet iktar ħafna iktar ħarxa milli u jiena ma rridx, assolutament. Qed jiena ma naqbilx u ma naqbilx. Ma taqbilx li tkun President? Li tkun President. U meta konna fil-Parlament, qed tifhem u għeddejna biex nivvotaw
biex il-li tkun president, alright, dak iż-żmien qablu bejnietom żewġ partiji li jkunu president, però meta omna bil-wifqa biex il-president jidħol fil-kamra jibqajt bil-qeda. Kulħadd qam u jibqajt bil-qeda. U jien niftakar qasam il-kamra l-orisanti kien għarsa, kienx fis-sakra u ma nafx kien, u kien tani daqqa ta' pont għalja fejn ma qomt, għax ma rridx inqum. U tani daqqa ta' pont ġew wiċċi, kisser li nuċċali li kelli, gidimni gidma li dom ċar sa kemm għaddit li kemm gidimni waħda sew. wrestling għalla da. Għalhekk qed ngħidlek, jiġifieri dak iż-żmien differenti llum titħaq, ma dak ma konx titħaq. Le, kieku tiġi ma titħaqx. Qed nitħaq l-iktar ħaġa raġuni. Isma' da mhux qed ngħidu ta' bħala storja. Daqs kemm inti kalmu għatlet fis-sens qed tajda. Ġifieri Mbagħad tani straight, gidib li naqawċi. No hard feelings. Ħadda cappuccino, bar nordu. Le, ma tantx konna cappuccino. Dak iż-żmien Cappuccino ir-reazzjoni. laqaste. Bella, one, kemm kienu jiġu frekwenti daw Le, l-affarijiet? kienu frekwentisti. Dik qed waħda. Tixtieq tmur il-Parlament u tiġi fidej? Per eżempju darba oħra, qomt nagħmel speech fil-Parlament fl-aġġornament. Sewa. U kontet nikkritika l-gvern ta' dak iż-żmien għax kien hemm xi ħaġa li ma taħx lil ħaddiema jew ħaddilhom xi ħaġa ma niftakarx id-dettall. U fost kollox qed teżan huwa gvern għammil. Dab, spiċċa l-aġġornament, ta' dak kienu kollha telqu l-barra, kien hemm xi tnejn tlieta fadal. U jnaw ħireġ mill-kamra tal-arazzi dak iż-żmien tad-dewra kien hemm l-Orisant u l-Perit. U l-Perit bħalsa mxejn dalli. U tawni xaba xabu. Meta jgħid xeba xabun. Per esempio, kena trej kbir kien hemm trej kbir kollu ramel fejn kienu jitfu sigaretti fih. Dak kollu ġew iċċi. Kissin li nuċċali reġa'. Mbagħad daqqa ta' siq tawni bis-siq, tafawni fl-artu bdew ituni bis-siq. U jtuk bis-siq fej? Kollu kien jiġi fej jiġi. Jiġi fej jiġi, ġo rasek, ġo. Ġarka, mbagħad kien iftakar li kien biex ngħid Salvani, kien id-driver tal-leħ fil-wattar bezzina li kien il-speaker ta' dak iż-żmien u koll kien tal-lejba. Ma d-driver tiegħu qabadni u kien qafilni fit-toilet. Għalli jara tiftaħ ħalqek titnifes issa. Meta mbagħad kulħadd tela il-barra fetaħ l-oħroġ. Illum nitħaqgħu ġifieri. U x'kienu l-konsegwenzi tal-xeba biex nifhem kemm damu jtuk? U le, ma mux sekondi u kien xibaġġi ħatħatafni minn taħt id-dejom u da kollu. U reazzjoni tagħhom meta daġi u qabad jipproteġik? Le, ma niftakarx. Ma tiftakarx? Niftakar qabadni, askontet nara x'kelli r-ramel kollu ġewwiċċi, ġo għajnejja u tafani ġo toilet. U hemm ħafna. Ngħidhom tat biex ngħidha ngħidu l-avventuri għaddejt minnhom. Daw parti sa daw m'għandni l-ebda hard feelings. Jiġifieri kif jafu n-nies kont aħraġ, kont mqareb, ħana mloj, kont imqareb, pero għat, u nejda b'sodisfazzjon, għat maħallat jina il-politika ma' nis. Fina ma nafx, sissa għat ma' sib li xaħat iġiħed l-ek Josie Muscat li għamil vendikazzjoni. Jow Josie Muscat kien ħaqnijek u ma ħattix oġġezzjona. Jow għamil li transferzu da kollu. Pero meta per eżempju l-Orisant kien isawtek? Kif darbtejt. Id-darbtej li kien darbtej wis. Żewġ incident. Id-darbtej li attakkak. Kif kont ikkomputaf moħħok? Kont tajt u hija diparti mill-politika u hija dak lori? Mhux hekk. No hard feelings. Kont naqpadde dak li kelli nagħmel bqajt nagħmlu ġorta. Ma xkont taħseb dwaru. Però id-differenza kienet li qatt ma ħallat dak li nemmen fih u dak li niġġieled għalih. Sewa. Il-prinċipji tiegħi man-nies. Jifieri jiena meta jiġu n-nisandi qatt ma kont ngħid dana blu, aħdar, aħmar. Min kien jiġi għandi dover tiegħi kien li ngħinu. Għax kont qed nirrappreżenta mhux il-laburista n-nies tar-raħal. Ovvjament kif kien hemm xi ħadd li nista' navvanzah, kont navvanzah, però ħadd żgur ma għala jiena dejjem u infatti jiena kull elezzjoni li ħriġt ħlif dik ta' 66 l-ewwel darba li tlajt biex ngħidlek imkaxkar, ma bad minn hemm dejjem tlajt first count. Jiena kont naħdem ma' nies kont ngħinhom, ġifieri dak li kont nemmen politikament, niġġieled għalih politikament, ma kellux jaqsam xejn għalija. Ma twemmin tal-persuna li qed quddiemek, imbagħad tara persuna.
Mhux xatt li huwa rappreżentant ta' Infatti tribu ta' kontri. naħseb illum nkellem il-kulħadd, jitkellimni kulħadd, m'għandi l-ebda problemi ma' ħadd. Allora, x'kienet l-iktar ħaġa li kienet timmotivak biex tkun parti fil-politika? Xi politika nħobba llum sal-lum għadni nimissja bil-kbir. Imma, anyway, ġifieri daw jaraw. Ma xi tħobb dwarha? Għaw minn iħobb dwarha hemm ħafna affarijiet li tista' tħobb dwarha Sempliċi l-politika. ħafna, il-politika hija mezz kif inti tista' tagħmel ġid il-pajjiż u ġid lin-nies. Sewa. Ovvjament, inti tagħmel ġid għall-pajjiż għall-benefiċċju tan-nies. U tgħin in-nies għall-benefiċċju tal-pajjiż huma tnejn simbiotiċi, ma sax tifret waħda mill-oħra. Imma inti m'hawnx xejn jiżbaħ milli tgħin in-nies, orajt illum għandi professjoni ta' tabib li ngħin in-nies. U dik is-sodisfazzjon tiegħi, ġifieri sodisfazzjon dejjem hekk kont, firri għalija dak is-sabiħ tal-politika inti xemm biżbaħ li jiġi xi ħadd li qed ibati u tgħinu. Tsiblu ġob, tgħinu biex xemm jisbaħ. Xemm jisbaħ milli fejna fina ir-raħal sebħu. Ġifieri dak is-sabiħ tal-politika u ġid li tista' tagħmel lin-nies. Ġifieri kellek din is-sejħa u din is-sejħa li tkun utli għan-nies. Minn fejn ġejja? Mit-trobbija tiegħek? Jew hemm xi episodju f'ħajtek li taf li spiex ta' minn hemmhekk bdejt inħoss li jien għandi dan id-destin li nkun tajnuna. Ma nafx hekk istaqsiri ngħidlek ma naf naħseb hija xi ħaġa ġo fik, ġo fija, qed tifhem? Li jiena dejjem u għadni sal-lum inħobb il-bandiera Maltija. Dika meta nara l-bandiera Maltija jiena taqbadni l-biki, tgħidli għalfejn, u ngħidlek għalfejn. Għaliex meta ġiet l-indipendenza tngħidu fis-64, jien dak iż-żmien li kont diġà involut fil-politika, kont wieħed minn tlieta konna li konna nippubblikaw gazzetta tal-Partit Nazzjonalista kien jisimha l-Poplu. U dik il-gazzetta konna nimlowha tlieta minn nies, ħafna smiet u konna nimlowha tlieta minn nies. Konna tlieta. Wieħed jagħmel l-sports, kien jagħmel xi tliet paċċati tal-sports u jiena u liħor affarijiet ta' politika, il-proġetti li konna dejjin dak iżda kollu. U jiena kont dak iż-żmien fotografu tal-partit. Sewa. U niftakarni li fis-64 meta ġiet il-funzjoni tal-handover tal-rit tal-gvern Ingliż għall-gvern Malti, kienet saret fi Pjazza Indipendenza, mhux tiftakarix, fejn illum hemm il-ground kien hemm il-ground tal-football room xi parking tal-Furjana. U hemmhekk kien hemm naturalment kollox kulħadd nies kollha mdawri dak u mat-tok ta' nofs il-lej, li jessak najdak issa nibjaqbad nidmuħ, mat-tok ta' nofs il-lej, bdiet niżla l-bandiera Ingliża bil-mod il-mod u bdiet tiela l-bandiera Maltija. Malli l-bandiera Maltija teret fuq il-bandiera Ingliża għadni sal-lum jaqbadni, stanna ħanekkalma, jaqbadni l-biki. Għax għalija dak kien it-trionf ta' dal-pajjiż. Il-ġurnata li dal-pajjiż ħarridni fideħ u seta' jippjana u jieħu responsabilità u tal-futur tiegħu. U mhux jikmandana ħadd ieħor, u sallu mal-grazza tal-għadna nagħmlu hekk. Sa minn dak iż-żmien wara kemm kiber il-pajjiż, u kiber mhux fis-sens, kiber fil-kobor tiegħu, mhux fis-sajs tiegħu, tħanna fil-United Nations, tħanna fil-WHO, tħanna f'tant affarijiet qed tifhem organizzazzjoni internazzjonali, ma tħanna fl-Ewropa bis-saħħatek. Wara l-Ewropa tħanna fl-Euro. Taħseb li. Ta' kollu progress u xejn. Id-dwejja illum li m'għandniex għaliex inħarsu iktar. M'għandniex daw id-sfida daw irbaħnihom kollha il-Maltin. Mhux qed ngħid parti bil-politika. Ma il-Maltin daw l-sfidi kollha rebħuhom. U għalhekk illum aħna li aħna u morru niftaħru li aħna qegħdin ġol Ewropa u morru niftaħru qegħdin nagħmlu nindirizzaw in-Nazzjonijiet Uniti fil-dinja kollha, mhux hekk? Għandistra, mela, għamilt vera punt li jinteressani ħafna li peress li aħna elibna ħafna minn daw l-sfid kollha kif qed tajt inti indipendenza Helsin, Ewropa, xbaqa. U forsi. Sfortunatament bħala politika saċ xejn. U diki, u tajdanti għetaj disgrazzjatament. Għax ma nixax nġillu. Illum li don nġillu biex dan il-pajis nsebħuħ u namluħ verament avantgard laqwa li nemmen li nistaw namluħ ma mux b'dal-mod kif miexin. Xinu dal-mod li miexin bih?
dak li tiġri fil-pajis, illum ħatma kif taj, ma nħuġ gost nara ċerti affarijiet li isiru llum, tifhem jiena nixtieq li kulħadd, u ngħidha, ma ddex ngħidha, kulħadd ikun l-istess taħt il-liġi. Jekk inti għandek biċ-ċart u jien għandi biċ-ċart, għalfejn għandek tieħu permess u jiena m'għandix nieħu permess. Għalfejn dak għandu jieħu permess ta' 3 solari u li tuni 2. Għalfejn m'għandux ikun hemm regoli ċari għal kulħadd u kulħadd jaqa' taħt dawn ir-regoli. Għalfejn nikkomplikaw l-affarijiet nistgħu jkunu tant sempliċi. Biex ma nafx, jiena dawn l-affarijiet ma jogħġbunix. Ma naħseb li intelligenti bħalek ipproċessa għalfejn jiġru dawn l-affarijiet fis-sens ta' jiena naħseb li speċa ma naħsibx li hija daqshekk eżaġerazzjoni meta ngħidu li sfortunatament il-rispett tagħna lejn rule of law f'xi punt tlifna speċa dak ir-relazzjoni mal-kunċett ta' rule of law li huwa kunċett vera sempliċi nispjegah anke peress nispjegah l-uliedi. Rule of law hija sempliċi li liġi edha fuq kulħadd. Li m'hemm xejn iktar il fuq mill-liġi. The rule of law is the law rules. M'hemmx persuna li jista' jgħidlek le ma isma' the law rules imma li hija għal daw it-tnejn le. Ta' tifhimni. U l-mument li xi ħadd jaqbess dik il-linja, hemmhekk jibda jkollha sa kollox. Ara, jiena nħoss li dan il-problemi li għandna llum, ngħidha f'sentenza waħda, il-problema kbira li l-pajjiż għandu llum li tilef id-disciplina. Sempliċi daqshekk. Sa jmiet inti immaġinak inti għandek serba titfal 5-6 ġoddar u titlef id-disciplina. Daqshekk biss. Imbagħad għajdu, kulħadd jagħmel li jrid. Għajdi. Dal-għodu mort naħdes baby, għaddej fis-sija u nofs ta' fil-għodu dana, ix-xatta ta' slima. Isu binar, għajjat, storbi, għemmin nisra din dak in-nies kollha. Kif sa' sija u nofs. Għemmin għajt sa' 11 nofs, nofsinhar, nofs il-lejl, sija u nofs. Mbagħad sejjer lura, fis-satejn u nofs, it-tlieta kien ta' fil-għodu, nistess. Mhux daqst. L-ewwel darba ma xorta kien hemm ħwienet bil-reveles ġo fihom għaddejjin jixorbu jkantaw mużika, imma skużi, irrispett għan-nies fejnu. Jew da ħafna studenti, ok, ma ġara xejn, jalla jiġu triplu. Imma l-menu jġibu na rispett, mhux fis-satej ta' filgħodu fuq il-blati kantaw u wersqu jgħidu. Għaminu, sar minnu l-pajjiż fejn id-disciplina. Sa mhux f'Dabista nafu x'inhi id-disciplina. Veri dal-aħħar kont qed titkellem ma' sindku. Għadlu ma taf fis-sant għamlu għalix għalli ma stawx, għalli tlifna l-kontroll, għalli min jaddi wrong way, min jaddi għat jamelit, kħat jitfall boros sarħ ferit, u ma li tkellem xaħat jolli l-ek subajħ. Għalix da tamel? Għamin, issa tinsiex inti meta titlef id-disciplina tlift kollox. Għatifem l-lum għalek tu għost, għak inti tmur l-Austria, tmur l-Ġermania, tara disciplina. Mux għek sabiħ, disciplina fil-bini, disciplina fil-nis, edukazzjoni fil-nis, tara. Għax kulħadd isu l-indannat, kulħadd jaħtfek, u ma li tkun qed issum biex inmarem kulħadd maġi. U ħadd ma jaf is-suq, ġifieri. Kulħadd isu miġnuk. Ħadd ma jaf is-suq. Jiena tallimt insuq l-Ingilterra spiss. Jiena kont ġaq kelli liċenzja għal xi 6 snin. Imma meta mort l-Ingilterra ndun qed li ma nafx insuq. Tipo nasal fuq roundabout u kull darba nasal ma' roundabout kulħadd joffendini spiss. Kun se noqtol xi 7 min nies għax daw jafu eżatt suppost fejn qegħdin jekk inti missek toħroġ mill-exit li jmiss minn suppost fuq dan il-lejn l-indikej. Jiena ġest ta' Malti għallet naqbes il-kulħadd laqwa li niġi fil-kantuniera nixtieq jien u mbagħad naqbad indur fejn effetti. U speċa mbagħad niftakarni qiegħed mal-mara morna lura l-hotel tara ħu paċenzja tilla lejla qabel norqod ħan nagħmel sija nitgħallem alla r-regoli ta' triq. Nerġa' u għamilt sija nitgħallem forsi ilu ħadd minn snin. U x'taħseb qegħdin aħjar jew għadillu? Qegħdin ħafna, u issa li naf biex ta' l-affarijiet. Qed mhux il-verità u qed ngħid. Iktar jibdew jindannaw kull nies. Imma insomma, mela, il-fatt li inti għex dak il-moment storiku li bidda li traġit tal-pajis, qed nitħadet fuq dak il-moment fej li deskrivejt mod vera poetiku, vera sabiħ. Tal-bnada, l-spiex ta' eżat, il-bandira nizla. Ma nistax ninsija, dik ix-xena ma nistax ninsija.
U taf kemm iġġilittu għalija, u taf kemm anka snin ta' wara kienu bsin biex Malta s-sibsaja. Meta tqis dak li intom kontu attivisti għalih dak iż-żmien u sagrifikajtu ħajjitkom għalih. U fej qegħdin illum. X'inhu s-sentiment eżatt? Jiddispjaċini nara dak li qed ngħidlek illum. Jiena kont nippretendi li f'dawn iż-żmien kollu ma nistax ngħidu ma minix progress. Diġà għedlek, jekk għandna l-industrializzazzjoni, jekk għandna t-turizmu, jekk għandna l-agrikoltura, kollha żviluppaw minn dak iż-żmien law. Sewa. Ħadna l-ispinta. Imma dak li qed niġri kuljum kif qegħdin ngħixu, mhuwiex dak li nixtiequ, għandna xtaqna da fejn ikunu ħafna aħjar, li kissilna biex ngħidlek l-ambjent ta' madwarna. Jiddispjaċiku, pereżempju, hekk teħu tas-slima, ħaneħu tas-slima, ix-xatta, mhux ix-xatta in-naħa ta' fuq il-Tower Road. Kien hemm dawk id-djar sbieħ. Hekk tara ritratti llum ukoll tibda tħares lihom biex kissinihom biex tellejna dak ħafna flats, ħafna kaxxi għax kaxxi għandna. Issa għandek kaxxi tal-ħamiem, mhux hekk qed nibnu ħafna kaxxi tal-ħamiem. Imma anke l-istin Malti tlaqnieh. Anke l-istin Malti, tantu sabiħ, inti tara kultant tara dar, mibnija, b'istin vera antik, jagħmlu dak il-ħnejja żbieħ, il-bib ta' barra, dik tantu sabiħ, tant għandna mhux għax sabiħ, imma għandna il-karatteristika tagħna. Inti tmur il-Libja, tara bini tgħidha Libjan, tmur għall-Awstrija tgħidha Awstraljan, tmur l-Ingilterra tgħidha għax kont għandu l-istil tiegħu, qed inkissruh jasra biex nibnu ħafna kif qed djar tal-piġi. Bla ruħ guvi u ovvjament għax ekonomikament iktar viabli u spiex, iktar jistaw dawru profit minna l-affarijiet. Iva, ma endawru għamot. Imma ovvjament. Endawru għamot ieħor biex ma naslux qegħdin nikkritikaw biss. Sewa. Mela aħna nsifru, kollha nsifru. U titmur pereżempju l-Italja, jew tmur kif qedlek l-Italja, tara dak il-bini sabiħ żammoh. Tmur l-Awstrija, dak l-skylight kollha l-istess, kollu pulit, sabiħ, tieħu kost ħariq. Tmur fejna fil-Ingilterra tara ċertu sbieħ. Tmur fil-tmur tara daw Umbat fejna f'mur witilajn, Marija Santa, minnu tina, minnu nisa, minnu nem, minnu naw, faċċati, id-dar ta' faċċata tara flok faċċata. Imma għanna, bxinnu, dal-periti li għanna, dalik il-pajis kapaċi jiproduċi, imma nemminx. Ma jistajku li għanna l-pajis inkomplu nkissruħ. Sat nitkellem għal kulħadd, mhux qed nitkellem dak li ħoda kollu, inkomplu nfarku f'dan is-sens l-ambjent tiegħu, il-mod kif naraw, is-sbuħija tiegħu dak l-arkitettura sabiħa li kellna. Jista' nagħmlu dak kollu biss għall-flus. U anke jekk nagħmlu għall-flus, nistgħu nagħmlu minnu b'mod li ma nkissrux il-karatteristika tagħna u l-kultura ta' ma nistgħux possibbli. M'għandniex l-istruttura xi tagħmel building authority, ma waqtox tgħidli għax l-investituri u min jibni u jimma da miex da, mux vera. Dawnu ma xoħlu ma li għamlu l-flus. Muxek. Jekk inti għandek bitċart u għandek ċans tella turrum għaw skyscraper fuq titkun ċux ma tamilix. Il-problema ntukx permessi u le. Mux kompli tkisser fejtri. Imma il-problema miħiex daw l-sviluppaturi, kan l-sviluppaturi u business. Il-problema hija l-istituzzjonijiet li daw id-dinem biex jikkontrollaw. Kaxi ma jgħamlu hemm biex dak jituħu dak ma jituħx u li dak jittrattaw k'motu ħadd ieħor mod ieħor jew jiena qbadtu ħadd biċċar fejrit. U mbagħad waħluni somma flus biex issir biex niġi inkonformi mal-liġi, għalhekk ħadd jagħmelek mur sa biċċart inti issa, se biċċart sabiħ aħuda. Ibnija, bat jieġi xi ministru jirranġarek biex tħallas somma u s-sir tijak. Kif il-mistoqsija mbagħad hija x'in l-inċentiv biex dan il-ministru ipotetiku li għadek kif semmejt li jint jagħmel dit tip ta' konċessjoni. M'għandux jagħmilha. M'għandux jagħmilha, ma ssir. Laqas għandu naslu għal dal-istat. Ovvjament. Għandhom ikun dak li bdejna bih, għandhom ikun hemm regoli għal kulħadd l-istess. U dawn ir-regoli jkunu biex jiddefendu u jżommu il-kultura u żbuħija ta' pajjiżna u tad-djar li kellna. Mhux għajda xi żbuħija għandna kulħadd tista' bil-ħġieġ, kaxxi u ħġieġ. Il-problema li hija li
imbniet sistema fejn il-setat politiċi tal-pajis li l-rwol tagħhom huwa li jħarsu l-interess pubbliku għandhom hemm nexus ta' qrubija ma' ċertu setat oħra fil-business. Ġifieri jiena naqbel miegħek li ir-responsabilità qiegħda fuq minn jiena eleġġejt u n-nies li qegħdu huma fl-awtoritajiet varji. L-awtoritajiet. L-onus fuqhom qiegħed, però wkoll hemm il-problema tal-influenza, ġifieri l-iżviluppatur jekk inti għad fem li b'xi mod da jista' jipperswadi lill-awtoritajiet biex jagħmlu dak li jixtieq huwa, da ħajamilha. ċogħlu. Dak xogħol sa ċertu punt għax xorta jkun qiegħed jikser il-liġi, ġifieri. Imma fim, imma xogħol huwa li jagħmel il-massimu tal-tir, dak huwa t-tir tiegħu, imma f'soċjetà ċivilizzata. Issa dabart kollox. Imma f'soċjetà ċivilizzata m'għandux ikollu dik l-opportunità u minke qiegħed fil-business inti qiegħed fil-business. Jiena naf li kemm il-darba biex kien hemm minn qal-isma' għax ma nagħmlu affarijiet iktar faċli. Qatt mat. U hija jien nagħmlu aktar faċli. Taf kif għax jiena nħoss li għandi obbligu lejn il-bqija tas-soċjetà u lejn nifsi u lejn uliedi u daw l-affarijiet kollha. Jiġifieri li qed ngħid huwa it takes two to tango. Però fl-istess ħin minn ħdejja jiena r-rabja tiegħi u d-disappunt u d-dispjaċir tiegħi imur l-iktar lej l-awtoritajiet, għax dawk l-awtoritajiet qegħdin hemmhekk biex iħarsu l-interessi tiegħi. Jien ma waħax qednek, ma waħax fil-businessman fil-istudent. Ara, jiena lija businessman huwa żiemel. Il-gvern huwa rridni. Mhux hekk? Issa inti malli żiemel tat-tot, tal-ġiri. Titlaqlu xi jagħmel dan? Mhux telaq. Imma dak huwa l-businessman, businessman jitlaq. Jekk ittini ċans, nibni sptar f'kull raħal. Nibnieh. Ma tini ċans, jekk ittini ċans u nagħmel li rrid. Ħrabt. Imma l-awtoritajiet hemm biex iżommu rridni. Huwa il-kobor għalija il-kobor fis-sens il-valur tal-businessman huwa dak li jaħrab u jivvinta u jikkrea. Ma tħoss li l-businessman ukoll għandu obbligu li l-bqija tas-soċjetà fis-sens il-liġijiet kollha nafu l-obbligu jibqa', imma fimni meta ngħidu obbligu, inti għandi l-obbligu, imma jinek nara ċans. Irid inkun altru responsabbli jew nemmen biex ngħidina saw sena imma kittini ċans mullem ma mmurx nista' naħu biċċa akbar. Imma qasan naslu semmek jekk hemm id-darba l-awtoritajiet jagħmlu r-regoli u dar regoli huma għal-ġid tal-pajjiż u japplikaw għal kulħadd. Anta tkun l-iktar ħaġa faċli u l-iktar ħaġa ta' ġid tal-pajjiż. U għalfej m'għandniex naslu li għala din raġuni waħda. Għalfej m'għandniex naslu dak li qed ngħid jien. Waħda. Mela, hemm dinamika li hija problematika li ġieli tħaddet magħha dwarha waqt dan il-programm li nagħmlu insomma. Li hija li inti għandek problema fejn għandek żewġ partiti li huma midjunin ħafna għandhom xi 40 miljun dejn bejniethom daw. U dak id-dejn dejjem qed jikber għax għandhom operat vera kbir għandhom il-wan, għandhom il-net, għandhom il-gazzetti, eċetera, eċetera. Kollha losing money. U kollha losing money, inti tifhem li il-bottom line tagħhom huwa diżastru. U dejjem ġifier daw dejjem qed jiżdilhom l-maxxijiet, dejjem qed jiżdilhom il-prezz tal-operat u ħajibqgħu dejjem daw il-kontijiet magħna mal-pubbliku għax daw għandhom il-kontijiet mal-vet, mal-arms, mas-CIR, eċetera, eċetera. Daw b'xi mod iridu tal-inqas mhux jifduhom ta' daw id-djun, imma l-inqas b'xi mod jibdew jagħtu xi ħaġa l-emmulaw, jew jagħtu xi ħaġa l-emmulaw għall-inqas bażi infrekwenti minn ximkien dal-flus irridu jiġu. U dal-flus jiġu u jistgħu jiġu biss minn lobby groups li għandhom interess li l-politika ssir mhux bil-mod li qed tgħid int. Hija ma kieku hemm ir-regoli. U r-regoli din. Ma regoli mhux huma jridu jagħmlu. Imma jekk ir-regoli huma liġijiet. Jekk ir-regoli tagħmilhom liġijiet. Tajjeb, ma sax biddilhom kif trid. Naqblu, imma min jilleġisla, mhux daw iż-żewġ partiti li mifqu għajn dejjem. Titkellem in ġenerali hekk.
Imma kieku idealment, kieku aħna idealment, dal-pajis, ma komplux infarkuħu nkissru, dan nejt infarkuħu nkissru, ta' uċet naqbad man nara nkissru, l-ambjent tijaw, il-mod kif nibnu, l-krua ta' binjiet intellaw, imma tajt għanna perita, u jisifru l-periti tagħna, inti s-sifer. Tara bini sabiħ, tara parks zbiħ, tara fajt oriġinali, fejn aħna u Malta. Kolħat l-istess, ikun hemm kunsil jagħmel il-bankina ħamra, Malta kollha ħamra l-bankini, kolħat l-istess. X'taħseb li għandha tkun l-isfida li jmiss tagħna bħala nazzjon? L-isfida li biss jasem li ngħidlek jiena. Li nisserjaw. Li nisserjaw u nerġgħu. Jekk ma jkun ara jiena nemmen żewġ affarijiet. Malli pajjiż jitlef id-disciplina tiegħu. U malli pajjiż jitlef il-moralità tiegħu u dat li fnihom it-tnej, għandek rebus. Issa, huwa diffiċli ħafna biex titeġa tagħmilha. Irid ikollok, ħan nitkellem naqra bil-Malti issa, irid ikollok gvern mhux bżewġ bajdiet, baxar bajdiet biex jerġa' jġib id-disciplina li tlifna jew li hemm bżonn u l-moralità li hemm bżonn. Il-pija ġejna se jkun diffiċli immens. U inti ma li neħħejt id-disciplina, għetnejdek bħal familja, mux għetnejd ċaġa kbira, familja, ma li t-neħħejt id-disciplina, u ma li t-neħħejt il-moralità, u xej mu xej u kollox jgħaddi, għajdi xandek, dizastru. U fej se nibqaw għaddejjin? Fej. Brillanti, naqbel miegħek ġifieri immensament. U mhix diffiċli, hija sempliċement ir-rieda li dal-pajis. Ma għalfejn tonqos dik ir-rieda. Inti li kont fil-politika, li taf il-moħħ politiku kif jgħid. Le, qed naħseb forsi għandek xi tip ta' perspettiva li jiena m'għandix peress ma kontx. Għalija, il-risposta tiegħek, il-risposta li tajt inti hija kollha ir-rieda li jina dal-pajis irrid neġġa namlu serju un poġġeħ fuq saħħ u sabiħ. Irrid namlu sabiħ pajis li jina immur barra minn Malta u niftaħar li jina Malti, li jina għandi nisbaħ post fid-dinja kistajku. Dak nixtieq jiena. U għalija biex namlu dan irrid ikonna disciplina fit-traffiku li qed inti. F'kollox, fil-bini. Irrid ukoll id-disciplina tidħol f'kollox imbagħad. Sax inti tajt jiena hekk disciplinata waqt jagħmel li jrid. Kif jiġifieri? Ġifiri mhix faċli, però laqas diffiċli, għax tikun ma tit liġi li tirregola. U l-awtoritajiet, u toqgħodx tgħidha in-nies huma n-nies, in-nies se jippruvaw jakkwistaw dak kollu li jistgħu kittihom iċ-ċans, mhux għaf tkun niblaħ. Jekk ngħidlek hawn kollha li jrid għadi ħugda, x'tgħid inti? Tgħidli le ta' ma rridx għax jiena onest. Jalla tkun hekk, ma kulħadd hekk. Le, naħseb il-bicċa kbira ta' nis. Ma xaxi bicċa kbira, xie huwa bniedem. Mux il-nis, il-bniedem huwa bniedem, il-bniedem dem irid, kittiħ ċans ma jaħdux. Ma jien tifqali naqra moħħi, jew forsi għax kif rabbitni, jew m'għandix idea, jiena bniedem fucking kompetittiv, ġifieri jiena nħobb nirbaħ. Imma jekk nirbaħ bil-ħaxi, ma nħossniex li rbaħt. Anke tista' tibaħ lopa futbolu. Terbaħa, jew tixtri referi? Eżatt, jiġri jien minix. Jew tweġġa l-plejer, tweġġa plejer miskienu tibgħatu l-barra u għax iksirlu saħ, għażgur li tista' tirbaħ, ħafna tista' tirbaħ, imma huwa mod kif tirbaħ. Issa mhux qed ngħidlek ma nkunx. Huwa mod kif nirbħu. Strateġiku ta' jew li ma nkunx. Ħaddem moħħok. Ma nkunx naqla makak jew qed tifhimni li ma nippruvax nifhem is-sitwazzjoni u nara kif l-aħjar ikun l-approċċ. Imma li nikdeb per eżempju, jew li nkun arriq, jew li nurik ħaġa nkun oħra, dik ma jew kif qed ngħidlek jew ħabba trobbija tiegħi, ma sempliċement iħossni ħażin wis u laqas ingawdi l-fucking rebħa mbagħad. Hija t-trobbija tiegħek żgur għax inti. Isma' nagħmlu grok ieħor jiena naħseb ħaqna, strax naħseb sejrin tajjeb jiena inti. Le, l-ewwel nett tifhimni huwa. Weġibni fuq il-grok l-ewwel dik iktar mistoqsija importanti. Ħanspiċċa di. U neħdu wieħed. Mela l-ewwel nett hija l-ewwel nett hija trobbija għax it-trobbija huwa il-pedament ta' kif inti tlajt. It-tieni nett hija dak li qed tgħid inti, hija l-imprendizzjoni ġo fik innifsek. Sa nagħmilek sempliċi ħafna. Aħna fedi hawnhekk. L-istudio. Kemm hu kbira dik kamra. Ara x'għamilt inti minn hawn? Għandek xi ħaġa kontra l-liġi m'għandekx. Imma b'dana kollu, ara x'għamilt? Jiena qed nammirak hawnhekk. Kollox dan injam, kollox sempliċi, biċċa kamra, hawnhekk qed tolqot u twassal ma nafx kemm eluf ta' nies. Imma inti rajt,
għamilt xi ħaġa rajt daħħat jew ma-rax. M'għandekx dritt tagħmilha x'inta ma kontra liġi. Dak li qed ngħid jiena, ħallih jagħmel, bniedem jivvinta ħallih imma kollox fil-parametru ta' liġi. Naqblu. Fil-parametru ta' disciplina, fil-parametru ta' moralità. Mhux ħadd jagħmel li rida xi ġifieri. Jiena rada jiena ħarmeġ ħadd ieħor immur fit-triq, immur sada reali. Bil-qazzi taħt nieżer kważi kollox barra, sidri barra u da kollu. Mela triq tiegħi. It-triq tiegħi għax ġobni murek. Mhix tiegħi it-triq ta' kulħadd. Mhux kulħadd jgost jarani hekk. Skużi għalfejn m'għandix nilbes għar flok. U jiġi pulizija li importanti nilbes flok. Għax hawnhekk għandna mhux maħniex il-miżbla. Mhux hekk sirna, ma jistax ikun ma meta titlef il-moralità, titlef is-sens ta' diċenza diki. U għedek, għax fadallek, ma fadal xej. Xej. Eħle, jena din il-problema ta' jisu, mela, hemm ħafna dan il-ħsieb akademiku li il-moralità hija xi ħaġa suġġettiva u l-moralità tiegħi mhux neċessarjament il-moralità tiegħek, allura inti għax kwalità moralità waħda tajjeb u ħażin. Ġieti tajjeb. Ħażin, da sekk ma m'hemmx morali, jew ħażin ma jistax ikun il-ħażin tgħidu tajjeb tgħidu ħażin. Għalla xaħġa minnu ma. L-argument ta' min huwa jemmen fil-suġġettività tal-moralità, jew fil-moralità suġġettiva, huwa li dak li huwa ħażin għalik, imma jfissirx li huwa ħażin għalija. Forsi jiena ma nħoss li naf, per eżempju, li nesponi sidri fil-pubbliku hija dik inti tħossa, jiena nħoss li hija xi ħaġa tajba x'jiena nkun nista' nesprimi ruħi u nista'. Nagħmel sempliċi, mela jiena nħoss. Jiena nħoss ħafna sħana, tajjeb, nħoss ħafna sħana, jiena minnu sidi. Mort sa dari għandu nisa Arwin. Għalfejn m'għandix nisa Arwin, u dak kien tħoss sħana, misek mandan, niskużi. Dik il-ma jena tħossek namel li jek tħossek. Le, u hemm nies jeżistu nies li jgħidu lek għandek raġun le tista' tagħmilha u ħafna stringenzi soċjali huma imposti biex lilek jikkontrollawk huma speċi daw il-qawwiet konservattivi. Iva jiġifieri d-dinja kollha konservattiva x'hemm ma l-ebda pajjiż nara nisarwenin mixin fit-triq. Kien ġew f'da. L-argumenti tieħdu mbagħad tal-estrem. U jiena nemmen li teżisti moralità oġġettiva. Irid ikun hemm parametri, irid ikun hemm safej tasal għax id-driq mhux tiegħi, sorry. Il-bajja mhux tiegħi, triq mhux tiegħi, Malta mhux tiegħi, triq kota kulħadd. U ġew fiha jimxu nies ta' kull kwalità, ta' kull ħsibijiet, ta' kull fehmiet. Se jiena nġebbed hemm nġebbed biex jiena niġġustifika dak li rrid jiena. It doesn't go, għamel irid. U fil-verità u naħseb li dan l-eżempju li qed inġibu ta' nies mixin narwerin stradarjali speċa huwa pjuttost qed nibbanalizzaw l-affarijiet. Jiena kont il-bot. Qed ngħidlek nibbalanzaw jiena kont f'konverzazzjonijiet fej pereżempju ma' nies li huma alla intellettwali daw suppost. U bdejqatilhom biex ta' ovvjament il-fatt li Matthew Caruana Galizja kellu isiplomu sparpaljata falqa hija xi ħaġa oġġettivament ħażina. U għamda l-bniedem għalli dik oġġettivament ħażina għalik. Li xi-żoppat jien. Għalli le għalli oġġettivament ħażina għalik. Fil-verità dik hija xi ħaġa suġġettiva. Fid-dajrit xi ħadd jagħmel l-ewwel għax ma jaqbilx miegħu. Ma waslitx semmi konverzazzjoni mena x'tlaqt il-barra. Sempliċi ħafna, sempliċi dejdi bniedma, sa mhux qed niddefendi għax anke li attakkat, ġifieri mhux qed niddefendi. Imma din il-bniedma għax kienet tikkritika u tweġġa' ċerti nies, ġirat spiċċat kif spiċċat. Ma naqbilx miegħek li għalek spiċċat kif spiċċat? Spiċċat kif spiċċat għal raġunijiet oħrajn, no? Ma spiċċat kif spiċċat. Imma jiena jekk jiena qed nitkellem miegħek, ma naqbilx miegħek u tellaħħom li.
Għandi bdiet naqdek minn u kun sabtek marħajt u noqtlok. Skusi, ma għala dik iwa winale. Mela għal dik għattajt dik mux oġġettivi, u għalik le. Jow għal kullħat, jow, fimxie li t-najt. Għax għed argumenti bda t-ġibdu skont kif jaqbillek. Għandek plasticinu bat, u t-ġiba ek, u t-ġiba ek. U nasib emmek edin, ġifiri. Ġifiri probabli għal dal-bniedem li u kelli nsaqsieħ. Isma, allura jekk u li jedek kollom jiġbruk minn għal-qaspar paljat ċaġa ħazina, probabli għalija ħazina. Imma ma jfissirx li hija ħażina b'mod oġġettiv qed tifhimni, jgħod jilabu naqra din iż-żifna. Meta fil-verità jiena naħseb li dan in-nuqqas ta' disċiplina, il-kaos li għandna u r-riżultati li għandna ġejjin eżatt minn dak li qed tgħid inti. Li ma nistgħux naqblu x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin. U ma nix il-gazz kważi li nifirduhom daw iż-żewġ affarijiet. Ħatta bil ħajja nagħmlu. Jew le, jista' jkun ma naqbilx. Ejja nagħmlu mod. Isma' ħanamlu dak kien. Ejja nagħmlu mod ieħor. Mela llum qegħdin fi żmien fejn kollox għax dana u kollox qed nitkellem issa ħadd nagħmilha ġenerali. Illum qegħdin fi żmien fejn ngħidu għax dan huwa dritt tiegħi. Ija, drittijak, ħuda drittijak. Ma jena għandi dritt fejn naf, nħu droga, għandi dritt impejab kemm irrit, għandi dritt nixrob kemm irrit, għetna mela sempliċi. Imma mbagħad l-obbligazzjoni fejni. Muxek? Mela jena mela irrit. Alright, mela irrit għax id-dritt tiegħi. Imma għandi jena mbagħad nidħol ġoħajt, nippretendi li mur għandi s-soċjetà. Għandek, li inti qed taħdem hawnhekk u ġod il-kamra daw l-erba' minni simsika ma ġod il-kamra biex taqla xogħolok, aw taqla lejxin tiegħek. U bad niġi għandek is-soċjetà xi soċjetà waħed da u kulħadd fit-triq li tħallsu t-taxxi. Għax jmur b'xejn, mhux inbini ngħid xejn mhu b'xejn, għandha t-taxxi. Biex inti tagħmel tajjeb għalija li narid nagħmel li rrid. Hekk sawe? Li kien qed nifmek u dan huwa argument li nitkellem ħafna dwaru fis-sens li meta narred il-korruzzjoni kollha mbagħad immur naqta' iċ-ċekk tal-VAT u mmur naqta' iċ-ċekk tas-CIR u mmur naqta' iċ-ċekk tal. U x'inhu tappa qed ngħidu semmejtek sigaretti, kemm ngħidu ħażin sigaret għax hemmhekk il-każ. Ara biex importanti qed tippejjeb 60 kuljum, pejjebhom, għamel trid. Ma meta niġi mara tittemilek għandek kanser, ma mhux imur nibki irrid kollox b'xej, u mediċini li u mwelu f'gbar ta' niri, biex it-tortija għamil ta' għalik għandu jkun hemm xi xorta ta' disciplina, jekk kienu vera, għaw fejn niġu, mbagħad għal-kemm għal-kemm jitmejlu bina il-politiċi, tajjeb? Sewa. Mela jekk jiena ngħidlek da sigaret ħażina dik. Da ħażin jista' joqtlok. Mela sigaret. Mbagħad niġi ngħidlek dal-ikel huwa ħażin. U mhux se nħallih fis-suq u l-gvern jirtiraħ. Mhux hekk jagħmlu? Għax da ħażin, qed jagħmellek ħażin, jista' joqtlok, jista' jagħmellek hekk u jirtiraħ. Is-sigaretti fejn ma jirtirawhomx. Għax idaħħlu flus tat-taxxa. Sewa. Fem ċirit ngħid? Sewa. Ara da mhux nitqu bin-nisa din, binna nfusna. Mela da għax huwa prodott. U naf li fi ħaġin jew mediċina. Meta tagħmel ħażin nirtirawha. Imma dale. Biex inkunu ċari, soċjetà kif tfassala inti kieku, kif titqassam? Fis-sens kulħadd jagħmel li jrid imma kulħadd tiġor salibu? Eżatt, jekk. Jekk irridu naċċettaw l-argumenti tal-lum li dak huwa dritt tiegħi nagħmel irrid. Sawa, ġviri, nistampejjeb 60 sigaret kull-jum. Għamel li trid, mur għanna ġod narek trid. Imma ħaraq waħdek. Tiġi għandi. Alright. Imma jekk jiena mbagħad eċt onest, għamilt għaluli u xorta mrat. Xaġa oħra, dak mbagħad is-soċjetà hemmhekk hija soċjetà ħanina. Ma jien ma sax li mhux għalli qed ngħid jiġifieri se ngħid hemm għandix bżonn għall-grazzja tal-Alla. Ħadd ma tom li taħdim tal-jom. Imma ħadd ieħor li jritu ma jridx. Is-sikkat u mhux is-sikkat. Qed ibati u mhux qed ibati. U bil-fors, irid iħallas il-taxxa, il-VAT. U il-VAT tħallasha bil-fors jekk ma tixtrix. Mhux hekk? Biex inti għal il-ħadd ieħor qed jiskappriċċani. Mhux hekk? Jiena ma tagħmilx sens għalija. Jiena
dawn huma affarijiet li naħseb dwarhom. ċertu tank ta' diskussjoni. Xarik. Dawn huma affarijiet. Dawn ma tajlhomx imsiken. Le dawk intihom il-ħbiberija tiegħi. Parti ngħid tidrok. Tidrok. Satteni ġej. Allora. Daw affarijiet li naħseb dwarhom, imma mbagħad għalih aktar infurjanti bħala bniedem fl-impriża li jimpjega u jħallas il-parti tiegħi tat-taxxa u li inti ta' speċjal l-istress tal-business huwa imdaqqas. Il-ħin kollu ma tiqafx. Dak li ma apprezzawx in-nies. Ma taqafx inti biex toħloq, tikkrea taf ġili sipruħek ġosqa u t-tajt il-Madonna, jeni li t-leċur naħdem fuq xaħġa li sajkolla nisbet il-reverse biex nsib tri oħra u għandi l-impiegati u rridu nħallas għandi l-payroll ħireċ u issa jmisna l-vat u daħlu l-invoices tasab biex inti taf hemm stress fiha. U inti tagħmel dak kollu li tista' u tagħmlu l-aħjar li tista' u mbagħad meta nibda nisma' tberbieq tenders li mhux suppost ħarġu għand nies li m'għandhomx il-kompetenza jew li m'għamlu x-xogħol tajjeb, jew nies li jieħdu flejjes straordinarji għal konsulenzi li jien naf li m'għandhomx il-kompetenzi għalihom dawk biex ta' hemmhekk tibda timbenaġo fija frustrazzjoni vera kbira. Għax imbagħad ġeneralment waqt li qed naqra xi artiklu stradejjem qisu l-arkanġlu jċempilli l-accountant isma' jmissna dak il-pagament, ma jitkellimx hekk l-accountant miskin vera rajt l-accountant tiegħi. Isma' jmissna dak il-pagament se nagħmlu bro mhux bħalissa x'ħan ninfaqa'. Ġifieri nifhem li forsi xi ħadd ċittadin li illum jgħix b'din il-mantra li qed ngħidu ta' asma' jien għandi dritt tal-kollox ta' nagħmel li rrid jekk irid paper smoking, cigarette, irid nixrob flix kull whisky kuljum, u mbagħad il-kont tagħna tal-mediċini u tal-kirurġiji dejjem tira. Biex dik hija żgur problema li għandna nindirizzaw. U naħseb li għandna nindirizzawha primarjament mill-livell edukattiv. Naħseb ukoll dejjem dik in-number one. U livell kulturali. Jina forsi zbarjat fil-sens. Met inti naħħejt, nżet wahda inti tajti, li grazzi. Met inti naħħejt mid-soċjetà, il-disciplina, il-moralità u l-edukazzjoni. Dik insejt, għandek raġun. Dawk it-tlieta. Dawk huma tliet bażi ta' soċjetà. Neħħi l-edukazzjoni u tiġi f'ħafna affarijiet li din illum, neħħi l-moralità, niġi f'ħafna affarijiet illum u neħħi d-disciplina. Dak huwa pajjiżna, hekk naraħ illum jiena. Sfortunatament xi mhux dak li mhux għal dak ħdimt f'ħajti. Meta kont fil-politika. Jiena l-edukazzjoni nara tal-qas tentattiv biex mur qudiem. Ġej għandi tfal għaddejn bħalissa mill-proċess, għaddew mill-eżami għandi tifla għandha 7, dirri ma tagħmilx eżamijiet, ma għandu tifel għandu 15 u rċeva r-riżultati l-bieraħ mar pjuttost tajjeb. Ifraħlu mela. Intu kolla xikom tamlu sakrifiċi u koll, X'ġifieri? Il-parents jamlu sakrifiċi ma' tfal u koll, għanna nilu proset it-tfal, pero huwa proset u koll il-ġenituri il-sakrifiċi li għamlu biex it-tfal taħħom iġbuhom il-qoddim, Inti kellek bosta tfal? Jina kelli 6. Jina kbir minn 8. Inti kbir minn 8, kellek 6 tfal. Ġifieri kellek biċċa xogħol ukoll, tfal ta' tfal, eċetera. Isma' ħanerġa' nreġġa' waħda l-konverzazzjoni lura l-istorja tiegħek. Għax insejt li konet ngħidu l-istorja tiegħek u badna dil-modija vera ħelwa. Le, vera tnoħu gost miegħek hekk bniedem vera rilassat u evidentament intelligenti u għandek perspettiva naħseb importanti li nitkellmu dwarha u li l-udjenza tagħna ikollha l-opportunità li tisma' partikolarment f'dawn iż-żminijiet. Mela, ħamur lura għal-karriera politika tiegħek. Mela, wara 66 li inti tlajt biżbliċ u kont l-iktar kandidat żagħżugħ. Għajt nżomma l-40 sena, jew 30 sena, li bħajt li żarwijiet fil-Parlament għad kien hawn f'Malta. Sewwa.
U ħadu ili issa l-aħħar elezzjoni. Ivu ħadet ilek. Ma ħadet ili telet din naqas bil-voti, ma telet għax dawk l-emenda li kien hemm li l-ewwel. Ma insomma, ma ħadet. Imma xati Ma tinsiex ta' dak iż-żmien konna nifutaw ta' 21, illum nifutaw sa' 16. Sewa. 18. Sewa. Ġifieri Ma sa' dak iż-żmien sa' llum jiena. il-framework indifferenti. Le ma bqajt inżomm l-iktar wet li kien hemm fil-Parlament. Issa ħadet tajjeb. Kif kien l-ambjent politiku dak iż-żmien? Mela dħalt fil-Parlament? Għattek. Imma nixtieq nifhem iktar biex ta' inti bħala kandidat jew deputat li tirrappreżenta bżona tradizzjonalment soċjalista. Id-distret soċjalista. Id-distret, eżatt. Kont kontra. Eżatt, le, ma id-distret kien predominament soċjalist, u int ma kontx soċjalist. Eżatt. Kemm kienet iġib tensjoni f'ħajtek, fil-ħajja ta' familtek? Le, naħseb fil-ħajja, ħanibda minnaw, mill-axar għadem, fil-ħajja tal-familja naħseb li ġibt ħafna tensjoni u naħseb l-iktar wahda li batit kienet il-mara tiegħi. Għaliex apparti li min jaf kemm ħbiet li, it-tri anonimi li konna nirċivu, li kienu jgħedduni, għattefem bambin bis jaf. Il-ftit li nafles jiġu fidejja, ma mnjaf kem ħbiti biex ma turini jiġu dak ġifiti kħet il-sofri jomi. Il-xabat li konna naqalaw, bħal meta sparaw fuqna, il-zejtun, bħal meta kullħat sejr id-darandi minn bil-buli ġarasu, minn bil ġajdeħ, minn dak, anyway. Ma, dawn ma sewċ sejr differenti? Usku, le, għadda ja kontinwa. Jibatu l-tri anonimi u dawn. Sewa, ħlele etnajlek ta' zejtun? U ta' zejtun kien meta sparaw fuqna. Ma, erabdu dik il-ġibajja. Finni, ma liċ namela di jisnijiet għajjem denġar passat. Jina kull ma l-interessanti huwa interessanti li z-zazax tal-lum ikun jafu miex xaddejna aħna biex dak li għedin il-lum. Imma l-ħares għadna ġew morru għal dak iż-żmien. Għal-ħares. Ma nistax nimmaġinani. Taħseb li hemm ċans li nerġgħu morru għal dak iż-żmien. Għal-ħares, illum aħna iktar żviluppati. Għal-ħares żgur. Għal-ħares żviluppati iktar nitkellmu ma' xulxin u dak u le. Għal-ħares, mamma mia. Għal-ħares. Ġiri ma tarax nerġgħu morru hekk. Futur possibbli fejn. Għasiret nimmaġina. Imma għax taħseb li mhux possibbli jew għax ix-xewqa tiegħek hija li dak iż-żmien għaddejn. Anke bħala poplu evolvejna iktar issa poplu aħjar, qed nitkellmu bejnietna nitkellmu hekk, qed nitkellem quddiem ma nafx kemm qed jisimgħuna, ġifieri ma ndejqax nitkellem hekk, ġifieri ma mhux qed nitkellem hekk f'sens ta' mhux qed tipprova tkun difessiv. Vera toħroġ li mhux qed tipprova tagħmel. Le anzi jiena llum di verità, illum inħares li dak il-passati bes li għaddejna aħna mhux waħdi. Kollu għalek sparaw, mux fuq ibis, sparaw fuq grupp. ħarqunna l-karozzi fuq grupp, tet karozzi. Iswat li lajna, konna mqajbin u kontra xoħx naħseb. Li konna għaddizin, konna zoċ factions, naqtu kontra xuġi. Minna ħatakom kien. Pero li rritnajtina huwa li l-lum inħares dak iż-żmien b'sodisfazzjon kbir, ma flima sens. Għaliex dak li ħdimna liħ huwa r-riżultat li għandna l-lum. Kienu kapaċi nitkellmu madwar mejda, qabel ma kienx qabel ma konx noħroġ bil-gazzetta jiena. Bin-nazzjon noħroġ barra. Nara kif naħbija, kif nixtriha bil-moħbit faħħaġa ħaġa biex ma tidirx. U mmur noqgħod naqra d-dar bil-kwit. Hekk kienu qabel. Imma llum aħniex hekk għall-grazzja tal-Alla. U Alla ħares niġew morru dak iż-żmien. Dak is-senset, ġifieri. Imma taħseb li bil-fors. Illum ħares dak iż-żmien mhux brabja, mux b'vendikazzjoni, għaxxej. B'sodisfazzjoni ħares li, għax dak iż-żmien aħna tajna il-parti tagħna biex qegħdin illum dak li aħna llum. U l-unika ħaġa nixtieq u nitkellem fuq u għax nixtieq niż-żgħażagħ tal-lum u nies tal-lum li huma ta' medja li ma jiftakrux dak iż-żmien, ikun jafu wkoll aħna u mhix għaddejna u missirietna kemm batow iktar minna biex għandna dak li għandna llum. ċaħna ma napprezzawx, ma tantx nitkellmu fuq ħallawna missirietna, il-wirt sabiħ, il-bini sabiħ, kemm batow, qabel ma kellhomx makkinarju, niftakarhom bil-kantun,
Jitpoġġeħ fuq spalleħ u għawek xobb sadaqsek, ma nafx tiftakaromx. Jitilaw s-sellun, ma kanix dal ħafna cranes u li kanna l-lum għara fiex miċi xaddow. L-lum għan grazzja tal-la, ma għandix dak, għal-għazin ġo morru dal-kantu f'dak il-sens jitnajlek, f'dak il-żmien, meta konna npoġġu kantu fuq spallejna, mus seġa u nispera laqqas dak li jtnajdu mus seġa ma dawn ma kollu proċessu, proċess tal-ħajja, tal-progress, tal-pajis, tal-teknoloġija. Ma tkellem fuq il-nuqqas forsi ta' apprezzament ta' zazax tal-lum li ma jefmux. Ma jafrawx u ma interessawx ruħamu. Għax il-kodba emmedi. Dik kollok tissuġġerixxi kodba li għandhom jaqraw iż-żazax biex jifmu minn xi xaddej. L-istorja ta' Malta u tant kodba fuq l-istorja ta' Malta fuq il-politika ta' Malta. Naf li inti taqra ħafna. Ma mhux fuq politika, mill-istorja mhux fuq politika. Inti fuq management ħobb taqra? Le, anke politika ħobba ħafna. Le, jiena li ma naqrax. Sewa. Għandi raġuni għalfej, autobiographies. Autobiographies. U ma jindikx kemm ilhom jiġru warajja biex nippubblika l-ktib ta' ħajti. Sewa. U ma rridx nippubblika, u tgħidli għalfej. Sewa. Għax kull autobiography li taqra biex xjajtu. Is inti qatt rajt autobiography li kritika lilu nnifsu jgħid x'għamel ħażin. Jien dak inkun naf. Qatt ifaħħal lilu nnifsu x'għamel tajjeb. Dista jkun, ma nafx jista jkun li għaw nies li għandhom dan il-fakulta, tfittxu l-fidwa u għetjadu smajna. Jekk ikun hemm ktib li jitkellem fuq xi ħadd u jgħid dak li għandu jgħid fl-ambjent tiegħu tajjeb u ħażin dak titgħallem minnu. Ma autobiography ma l-bqija l-politika nħobba għadni nasallum naqra. Però l-iktar li naqra fuq management, l-iktar ħaġa naqra fuq management u l-marra tiegħi tgħid kemm int monotonu dejjem l-istess tip ta' kodba taqra u jitaqra tiboħxon daqshekk. M'għandix dak li. Biex iż-żgħażagħ ikunu jafu minn xi ħaddejtu intom. Jgħaraw il-kodba tal-passat. Għandek xi awturi forsi jew xi kodba li tista' tirreferilna? Tal-Prof Spirotta, per eżempju, bidem intelligentissimu. Ta' Godfrey? Kiteb ħafna kodba daka, u ma taw diversi, Kont ġili ħdimt miegħu jekk il-Godfrey. Ġili kellimtu hija nafu xulxin imma le mhux daqshekk. Imma pereżempju inti bda taqra ktieb u mbagħad ma tixtibla kull ma qiegħdek il-ktieb ovvjament. Imbagħad inti għalhekk taqra kodba differenti biex inti mbagħad tiżen mbagħad tagħmel il-ġudizzju tiegħek. Pereżempju għalhekk di. Jiena ma narax television, tiġix tgħidli ara news Malti, ma narax. Għalax jiena iddejjaqni dik li tbella li dak li trid int. Jiena rrid nara kif irid nirraġuna b'moħħi, irid niddeċidi x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Għattifem? U titħoss li l-News Malti huwa propagandist? Le. Għattiċċajta. Bis-serjetà tistaqsini. Ija, fis-sens. Tistaqsik biex għax nixtieq ovvjament nara l-perspettiva tiegħek x'inhi. Il-perspettiva fejn inti tara BBC, eżempju ngħid, u tara tagħna, tara Malti. Inti BBC l-ewwel qed ikellmek pereżempju ħarġet policy fuq l-edukazzjoni. Isaqs il-Ministru, fair enough. Ma wara x'jiġri? Iġiblek il-Ministru tal-Edukazzjoni tal-Oppożizzjoni jgħid xi tidlu għalmenu għandek bilanċ. Issa hemmen li trid. Imma mhux ħaġa waħda biss. Mhux qed nitkellem għal dak in-naħa naħra. Le mhux hekk, iżu għax inti tara waħda tara mal-temp u l-oħra tara b'nazzi. Daw qed titkellem fuq iż-żewġ stazzjonijiet ta' żewġ partiti. Imma wis inħoss li wkoll anka il-televiżjoni tal-Istat għandha tendenza li skont minn ikun hemm fil-gvern. Li m'għandux ikun. Li ovvjament dak mhux oġġetti. Dak oġġett tal-Istat, tal-pubbliku, mhux tal-partiti. Waħda mill-affarijiet nħossin ta' kont qed ngħidlek kif nixtieq l-affarijiet ikunu, ikunu kif suppost ikunu. Inti, jekk inti tal-Istat, għax jekk inti ta' partit nifhimha. Mhux hekk. Imma jekk inti tal-Istat huwa tal-poplu. Irrispetta lill-poplu. Mhux hekk. Issa inti ma tirrispettax il-poplu billi kważi tinsulenta għax inti tagħtih kulur wieħed jew xejra waħda u ma tgħidlux il-verità xejra. Għidlu xejra, kompet jemmen li jritu. Ekku. Mhux dak is-sabiħ tagħha l-ħajja. Ekku. Għalli tagħna da, mbagħad deċiżi inti jekk inti uża l-intelligenza tiegħek, uża moħħok. Ma mhux jiena ngħidlek x'għandek iddaħħal ġo moħħok, dik għalhekk dik ma naċċettajx. Kemm taħseb li il-medja kif inhi organizzata f'Malta
tikkontribwixxi għal dan il-polarizzazzjoni li qed nitkellmu dwarha. Mhux hekk inti għandek gazzetta tal-partit. Għandek gazzetta ta' ieħor u qed kollox tajjeb, ieħor kollox ħażin, mbagħad għandek il-Times of Malta, mhux dak li għandna, u għandek l-Independent. Dawn għafimni ukoll ikollhom l-aġenda tagħhom, għax inti tinduna f'ċerti affarijiet għandhom l-aġenda tagħhom għal jippruvaw jippropagaw u jimbuttaw u tinduna. Għalhekk qed ngħidlek li tkun intelligenti inti tara. Qed mhux tibla kull ma jgħidulek. Sewwa. Imma mbagħad almenu kollok naqra bilanċ, forsi kun hemm artiklu differenti u dak kollu mhux tal-partiti. Ta' parti ma taqrax kontra, favur da sekk. Almenu l-gazzetti l-oħra, it-tlieta l-oħra li fadal mbagħad taqra favur jew naqra kontra, ma emmen li trid. Mhux hekk imma mhux dak is-sabiħ. Qed titkellmu jiena u intina żgur li inti qed ngħid taf qed nitbada biex miegħi. Għal-ħares ta' benħin kollox miħaj. Mux hekk. Għal-ħares. Kieku ma s-siex interessanti diskussata. Ekku. Jien naħseb li ħafna mill-izviluppi li saru dal-axħar fil-medja li l-internet id-demokratizzat ħafna mill-medja qed tagħti ħafna aktar opportunità biex ikollna dat tip ta' diskussjonijiet li huma diskussjonijiet miftuħa li huma l-elen mill-aġendi tal-partiti. Perswas li għanna l-ideologiji forsi jew l-ħsibijiet differenti. Għal-grazzjat Alla. Eżatt, u għaxa ċafera tajbax, jekk lan tal-konverzazzjoni wasma bej wieħed kif ħajkonna ġejjeni aħjar tal-pajjiż. Issa jena ngħidlek li naħseb XYZ intaj li ABC, ħanaraw. U dik hija xaġa sabiħa. Probabbilment it-tnejn konna raġun. U forsi eżatt nistgħu nikkontribwixxu biex intejbu il-viżjoni. Il-kuluri differenti, ma at the end of the day, kif tikkombinom il-kuluri uħroġ is-sabiħ tagħha. Jekk jiena inti qed niddiskutu fuq di. Kif din nistgħu nagħmlu aħjar, inti tgħid li hekk, inti ngħidlek hekk, f'daqqa xaħat minnhom se joħroġ b'idea li tgħid il-lallu. Mhux hekk. Ekku. Fil-business jaf kif għandek idea, għandek tiddiskuti din l-idea. Battejt il-lallu dini. Dik is-soluzzjoni. Eżatt. Jgħanda ħafna tagħma li l-affarijiet jitjiebu u naħseb li għalhekk joġobni x-xogħol tiegħi u tħalt għalih ukoll għax inħoss li il-medja bħalissa kif qiegħda bħalissa fl-istorja fejn inti tista' tibni xi ħaġa għal rasek u jkollok pjattaforma tiegħek u dawn l-affarijiet kollha mingħajr influenzi editorjali u hekk. Naħseb li hija parti kbira tikkontribwixxi ħafna għal konverzazzjonijiet li jistgħu waslu biex il-bnedmin jew ċittadin ikomplu jinfatmu mill-priża ta' ħsieb, mhux mill-partit neċessarjament, għax forsi jappellalek il-partit tiegħek, imma mhux li l-partit tiegħek huwa unikament dejjem għandu raġun u jgħid x'jgħid u ħansegwu l-mexxej bid-dogma. Naħseb kif kont millet spjegali kif kont int, ġifieri. Jiena dejjem qed dak li naħseb. U għad nisallum ngħid dak li naħseb. U ngħidlek il-għala, x'jiena li għamilt kemm għamilt u għamilt x'għamilt fajti, jiena qatt ma tħammixt u ngħidha, qatt ħadd ma ħammiġni jew prova jħammiġni, qatt prova fittex. U qatt ma kont kattiv ma' ħadd. Jiena dejjem għamilt dak li ħassejt li għandi nagħmel. U kont ġust għandi jiġi pazjenza, qed ngħidha x'dablu dak aħmar, mhux hekk tajt. L-ikbar kritika li kont taqla x'kienet? L-iktar kritika komuni li kont taqla mill-avversarji tiegħek. Għasnaf x'naqbad ngħidlek, li jiena kont imqareb għax fimni, naturalment minn kellu prinċipi soċjalisti se jgħid kontra tiegħi li qed ngħid prinċipi konservattivi. U jiena li jiena konservattiv u se nikkritika minn kien soċjalista, prinċipi soċjalisti. Imma prinċipi qed nitkellem issa u naturalment niġġieled għal dawk il-prinċipi. Imma il-nies as-saġġ m'għandhomx jaqsmu magħna, nies hekk qegħdin hemm jiena dover tiegħi bħala membru parlamentari u għalli ngħinhom. Kif jiena id-dover tiegħi bħala tabib, mhux li ġi xaħat ngħidha x'inhu da blu da aħmar da aħdar. Mhux xogħol, jiena xogħli tabib biex affajja n-nies. U n-nies la huma blu. U laqsu maħmur u ma kollha kulur wieħed bid-demm aħmar. Inti l-ewwel persuna fuq dan il-podcast li qed mingħajr mistħija ta' xejn, anzi b'mod vera rilassat li inti konservattiv. Alla, la fejn din istri. Dak huma l-prinċipi tiegħi. Darbtej provajt ngħid il-xaħat li għandu għatla kell il-Mera Luisa kollha preka. Da taħsib konservattiv. Le, ta' minix konservattiv, għadli. Le, mux għatnarik li, mux għatnarik li, imma dak huwa ħsib konservattiv, għadli le, konservattiv xej. Isullum il-ġurnata,
il-tikketta konservattiv saret xi insulti jew xi daw. Għalli konservativi għadek li kontet najt ta' the rule of law, li semmejt inti l-ewel, the rule of law, minn hemm tibta kollox, the rule of law. L-lum, sfortunatament, għax nirridu għata liberali namel l-rit, għamel li trit. Imma ġorri responsabilità, skużi, tifaxix fuq imbat. L-ikbar dnubit tal-moviment konservattiv x'kienu. Ħanet ħaġa zaħira, ta' ġifiri. U bat irrispondili, ħana ħonotu X'kienet di? Għatlek l-ikbar dnubit tal-moviment konservattiv. Għalfej taħseb li l-lum il-ġurnata il-konservattivizmu in-nies iħossu li meta jien ngħidulhom konservattivi, per eżempju, kważi jieħdu għalihom. Iva, imma nux għalija, ma Tidher li ma tux għalik, imma għalfej taħseb. jieħdu għalihom għaliex il-kelma. Il-mod kif naraw l-affarijiet illum, il-tendenza hija li iktar jiena ma nagħmel ir-rit. Sewa. Ma tnejdu la liberali, naf xa fejdu la liberali. Iktar jiena modern. Imma taħseb li kien hemm żmien fej jiena hekk naħseb, jien naħseb li kien hemm żmien fej il-konservattivizmu kif inhu rappreżentat pereżempju mill-Knisja Kattolika kien wisq repressiv. Naħseb li għamel ċertu żbalji fej kien Ma ta' tajd li titfa' f'kuntest storiku, eċetera, eċetera. Imma poġġiħ fil-kontest storiku. Ija, imma minkejja li kien f'kuntest storiku weġġaw in-nies. Kien hemm żmien, kien hemm żmien, ma illum ma nikkonċepuwix, għas timmaġina, għas niftakara jiena, għas nikkonċepuwix, fejn inti knisja kellha l-armata tagħha kien tmur tiġġieled. Tara llum hekk. Mhux hekk. Ma tara dak iż-żmien. Nudi noqogħdu jgħidu għax dak iż-żmien kienu. Eħle ma mhux daqshekk il-bord. Diħa ngħidha ċaru tont, għax ma nistax ngħid, taf kif nitkellem. Jiena di għallimili, mhux għallimili, ma kif ngħid, tallimta minn Alfred Sant. Dina, naturalment, huwa soċjalista, nazzjonalista, jkun fil-partit u kien fil-partit ieħor. U dana konna din niklu fl-imkien, raġuni kienet ċadha fuq ta' saħħa, u kien hemm xi ħadd, ħanna ma nqgħodx ngħid minnu laqqas. Kien hemm xi ħadd li qallu xi ħaġa. U qallu jew qalla, mhux hekk titkellem, dak li qed tgħid inti fuq dak iż-żmien, titkellmu fil-kuntest ta' dak iż-żmien. U baqgħet ġo moħħi di dejjem. Fina meta nitkellem fuq xi ħaġa, nipprova nifhem jekk nista' xi mhux qed ngħix 20 sena għaw firtajt, 100 sena ilu ma kontx hawn jiena, fejn nista' nipprova nifhem x'kien il-kuntest ta' dak iż-żmien, ma noqgħod nikkritika dak iż-żmien ma nifhmux. Naqbel miegħek, fil-fatt antiċipajtek għatek inti ħadd li biex nitfgħu fil-kuntest ta' dak iż-żmien. Mhux bil-fors? U huwa minnu. Però minkejja li ġrat fil-kuntest ta' dak iż-żmien, xorta kienu hemm nies li kienu vera mweġġajn dak li ġara u xorta isu. Ekku, imma f'xi punt sar biżejjed ħsara minn daw l-istituzzjonijiet li jirrappreżentaw il-moviment konservattiv biex illum il-ġurnata il-moviment liberali irnexxielu jipperswadi l-nies li fid-dialogu politiku meta tajt il-ċat daw il-konservattivi qed tinsultom, qed tajt dawn huma nies repressivi, antikwati u li jridu jxekkluk milli inti issus wara dak li inti vera int. Meta qed nitkellmu fuq pereżempju li inti pereżempju qiegħda fi żwieġ u trid tiddivorzja. Il-Knisja għalek li qed ma tistax tiddivorzja. Mhux il-Knisja qalet dik. Il-Knisja kienet kontra. Mhux il-Knisja qalet. Żgur li fil-kampanja tad-divorzju il-Knisja kienet fuq id-naħa ta' dak Kristu qalu. Dak li jħolli l-bnied, dak li jorbot ma jħollux il-bniedem, mhux hu u tinsiex li l-żwieġ, sa nabdu ma ħadux fuq dima. L-żwieġ ma jsirx. Fuq li ġid nabdu. L-żwieġ mhux il-qassis jagħmlu. Tinsiex di. Meta jmorru tnej jiżżewġu, mhux il-qassis jagħmel iż-żwieġ. Sewa. Il-qassis jadem jirrappreżenta biss il-funzjoni. Il-żwieġ jagħmlu Alla. U jekk jgħidek what God, no man would put us under. Right. Mux dak mhix il-Knisja tajda. Ġifieri għalik il-Knisja f'dil-biċċa ta' xogħol kellha. Però mbagħad issa sabat ma rridux inkunu mbagħad impoġġu nafusna ġo kaxxa u daqshekk waqafna. Xint imbagħad jista' jkun u fil-fatt il-Knisja kellha. Ora kien hemm żmien fejn kienet kważi esaġerata, kienu jdumu ħafna sakemm jagħtu l-annullament u da kollu, però mbagħad il-Knisja għandha mbagħad l-eċċezzjoni regoli tagħha
fejn inti għandek koppja li għalkemm iż-żewġ qudiem Alla, tajjeb, mhux qudiem il-Knisja, qudiem Alla għażek mhux il-Knisja tagħmel iż-żwieġ, dak huwa żball tan-nies. Anyway, meta dawn mbagħad isibu li ma jistgħux iqogħdu flimkien u kemm xi problemi oħra u da kollu, mbagħad kellha ir-regoli tagħha fejn tista' tħollu dan iż-żwieġ. Sewa. Ora, kien hemm iż-żmien fejn kienu jdumu biex jagħmluh illu m'għandix daqshekk. Ma da jevolvu, dak li qedna daw affarijiet jevolvu inkollu. Issa inti qed saqsejtni jekk kienx hemm żmien fejn il-konservativizmu għamel ħsara. Sa nagħmilek domanda oħra, illum il-liberalizmu qed jagħmel ħsara. Ta' żgur. Dik Ta' żgur. Ma ovvjament jiena nitolbok tagħmel naqra autokritika hawnhekk. Ovvjament la darba inti konservativ mal-ideat liberali, inti forsi minn. Skont. Mhux ma taqbel, ma forsi hemm affarijiet li taqbel magħhom forsi le. Skont. Però li qed nistaqsik huwa speċa li taħseb kienu l-mumenti fl-istorja reċenti fejn il-konservattivizmu għamel ċertu żbalji li weġġaw il-proġett konservativ. U jinteressani ħallek għalfejn jiena ġvija hekk kelli qassis il-ġimgħa l-oħra. Li għatlu. Ma konservativ mhux qassisin biss. Ma kelli qassis u għatlu. Ma il-Knisja, jina qassis, u mhix parti mill-Knisja, ġifieri xorta konservativ. 100%. Il-politika tiegħi hija konservattiva. U l-twemmin tiegħi huwa konservattiv. Imma bħala istituzzjoni l-Knisja hija rappreżentattiva eżatt, hija parti mill-proġett u naqblu. Imma anke l-qassis meta għatlu daw idejat konservattivi mhux bitux. Mhux bitux li. Ma niddejax ngħid konservattiv. Mhux dik il-verità. Sambi noqgħod ngħid ma jaqbilx, jiena it-twemmin tiegħi. U l-prinċipji tiegħi dejjem kienu konservattivi. U meta ġilit għalihom, ġilit għall-prinċipji konservattivi. Jien għandi ħafna. Issa meta ngħid konservattiv, jiddependi xi tfisser konservattiv, ma jfissirx li neġa' mor għall-onnella. Eżatt. Dak għadda żmien. Iż-żmien huwa dejjem proċess u l-proċess tmur għall-aħjar. Imma dejjem fl-ambitu ta' rule of law. Dak li nemmen. Eżatt. Dak li qed ngħid. U tal-moralità. U li hemm. Moralità, disciplina, il-rule of law, disciplina, il-rule of law u l-edukazzjoni. Dawk huma kollox, neħħi dawk u għajdix fadal. Dawk huma il-pedament anke tal-proġett konservattiv. Issa kisser dawk u għajdix fadal. Naqbel. Jiena l-konservattivizmu kif naraħien u jiena għandi ftit tendenzi konservativi wkoll. Nara li konservativizmu tajjeb huwa konservativizmu li dejjem qed jiġġedded li iħares lejn il-passat u jżomm ċertu affarijiet li l-bniedem tgħallem tul l-istorja tiegħu. Daw tajbin. Mhux neċessarjament għax konna nagħmluha qabel u kienet tradizzjoni hija xi ħaġa tajba. Iż-żmien jinbidel. Għax iż-żmien jinbidel u narfu li pereżempju li inti nisa ma jkollhomx il-voti hija xi ħaġa bla sens li mara m'għandix l-istess drittijiet bħal raġel fid-dar hija xi ħaġa bla sens. Imma hemm ċertu valuri u jiena dejjem nasal lura għal ċertu ħwejjeġ bażiċi ħafna fil-moralità li għandhom ikunu is-sisien li minna joħorġu kollox imbagħad il-kultura, l-politika, il-mod kif inġibu ruħna ma' xulxin. Inti għandek mejda. U din mejda toqgħod fuq erba' saj. Naħħilha waħda. Għajd li xiġri mbagħad. Naħħi tnej, għajd li xiġri. Naħħi t-tielet, għajd li xiġri u naħħi raħħal waħda. Għal ngħid jiena nistħnejt konservativ. Ek naraw, naħħi waħda, naħħi t-nejn, naħħi, u bat ma jiddix xieġir ta' naħħihom l-erba. X'fadal? Naħħi l-edukazzjoni, naħħi l-disciplina u naħħi l-moralità. Għandistul, banketta. X'fadal? Forsi tista' tgħidilna iktar dwar il- Nasnaf jekk dik it-triq naqbad miegħek. Għax commitment kbir, bro, inti għax kek naqbdu triq naf li triq twila. Le, ħana li xanamlu. Kontra tajdli l-istoria ta' Zejtun. U l-istor dik għaddit. Musa tajdli ma tajdli li wieħed ħareġ bil-bullet minn rasu. U jom dik għaddit issa. Dak ħadda. Zon sekonda, ħanħu fuqetem barra. L-istoria ta' Zejtun minn qed jismaħħa jekk jaġġel. Skużani, ma. Kolla l-xedwejja. Jina jiri li jinti bnidem temmen fil-demokrazija. Senajda u marti weġġa l-ħadd għaddit dika, dak iż-żmien wara kemm għadda żmien, kemm saru affarijiet oħra, kemm ħbieb,
anke l-istess nies li sparaw fuqna sitt ħabib tagħhom u sitt tabib tagħhom biex tkun taf. Nista. Ġifieri m'għandi l-ebda hard feelings xejn, hekk tkun taf l-istorja ngħidilek u daqshekk. Interessat ħafna nkun naf l-istorja. Dik sempliċi. Dana għandna sada ta' sejrin. Ma jiena għandi xejn bukjat fil-għodu. Overtime. M'għandix. M'intix miżewweġ? Jiena miżewweġ. Ta' millek hekk? Le, l-mara tiegħi miskina. Nixtieq li nista' noħroġ ċertu umorizmu u nikkaratterizza bħala dik it-tip ta' mara ma verament. F'affarijiet oħra hija ponta l-ħadid imma mhux f'dawn l-affarijiet. Ma tkun taf li qiegħed xogħol m'għandix. Mhux meta tidħol kuljum bil-lej u toħroġ bil-lej u kollox taqbel kemm tarak, imma insomma nsjed. Le jiena isu darba darbtej fil-ġimgħa li nasal id-darek tard ħafna l-pija. Ġimgħa kuljum. Anyway, le dik netek, dana meta ħanar kif se nibnija. Meta tasal elezzjoni, Malta maqsuma f'distretti. U għandek l-ewwel distrett sa 13 distrett. U kull distrett jeleġġi 5 min nies. Tajjeb, issa meta inti 5 min nies u itellawhom il-poplu. Issa. Meta waslet l-elezzjoni tas-71, dik kienet, imbidlu d-distretti. Ġifiri d-distrett l-ewwel wieħed fejn kont lajt l-ewwel darba jiena li kienu Bormla, Birgu, Lisla, Karkara u Ħażabbar, dak inbidel. U Ħażabbar ġi maż-Żejtun u ma' Marsaxlok. Kien Żabbar, Żejtun, Marsaxlok u Witilajn. Ġifiri inbidel kważi totalment. Birgu, Lisla, Karkara dak kien għatalih. Ovvjament jiena kont noħroġ fiż-żewġ distretti, ma meta nbidlu meta qasmu d-distretti, tajjeb, ovvjament jiena kont bdejt immur f'daw id-distretti ġodda, fil-villaġġi ġodda Marsaxlok, Żejtun da kollu biex nagħmel nġib il-voti. U malli nbidlu d-distrettu mort l-ewwel darba Marsaxlok, hemmhekk l-ewwel xeba leqlajna, bum, mill-ewwel. Konna ġoħanut, ta' xawiet, mis nsemmi smit, ovvjament, senna ħbib da kollu, u kellu banketti da u bida jgarom, jkissellem da kollu. Aħna bat meta morna l-ura li id-dar, konna d-dejna minn. Ikissellem u kissellem? Il-ħanut. Għed ikisser il-ħanut jew tisawa il-ħanut, it-nej, il-ħanut. U jgaraw jam, anyway. Umbat konna ħrabna b'ximot u konna morna ħazzaba l-ura, mux mit-triq principali imma minn San Giuseppe, nejdu ġiviri side road. U emmek, sibni hemm ukoll daw jistennuna, u l-istess, xeboħra emmek, u samma baddit. Kemm kontu nies intom? Konna żewġ karozzi, forsi konna 4-5. U għaddit. U niftakar kienet iż-żmien tal-Immakolata Diċembru xaġe. U billej konna riqet, dak iż-żmien kienu joħorġuna ħafna billej mhux bħallum, meta konna tobba. Ħabbat il-bib, minna qomt, ħarġ mill-gallerija u kien hemm wieħed ma' mara u għalli għandin mara għalli ma tiflax, għalli importat inżed tara, mela le, nbist dressing gown, inżed tisfel, u kif taħt il-bib da poġġa żewġ revolvers ma' sidri, tefan il-ġewwa, għala il-bib li laħalli għal-barra u li firmani b'żewġ revolvers. U beda jeddidni jek toħroġ u dakol, anyway. Il-mara indunat li kien hemm xi ħaġa x'inda dak il-ħin l-arja kollha li kelli b'żewġ revolvers ma' sidri għaskari vuċi x'ngħid. U niżned biex tara x'in jiġri kienet fit-taraġġ u da alla kiċċempel il-pulizija alla nispararu sa xaġa kien. Di xorta ċemplet il-pulizija, ġew il-pulizija, dak iż-żmien kien il-lejba fil-gvern. Dak sadattant kisrinna l-antiporta u kisser xi ħaġa mill-uffiċċju tiegħi. U sa kien ġew il-pulizija, mbagħad meta ġew il-pulizija lilu kalmawh, għalulu biex jitlaq lej id-dar u ma mamlulu xejn da sekk, totalment kien iż-żmien tal-Labor. U aħna bqajna li kellna ġifieri da. U niftakar mbagħad Dominku Mintoff kien qal li naħfiritlu ma kien veru xejn dak iż-żmien. Imma insomma, u għaddiet. Ma biżmih firtlu. Tek sinna ħbib. Qed ngħidlek jien m'għandi xejn kontra ħadd, mhux dak iż-żmien konna nagħmlu mbagħad jgħaddi koll. Anyway. U di taż-żejtun kienet li dik l-istess elezzjoni taf kien hemm il-mass meetings. Jiena ma kontx mort il-mass meeting tan-nazzjonalisti, kien hemm mass meeting tal-Labor u mass meeting tal-nazzjonalisti, ma kontx mort il-mass meeting tan-nazzjonalisti u kien hemm xi nies iż-żejtun tajjeb li dak iż-żmien konna tant ħoroġ l-aħħar stess għal iż-żejtun
li kien hemm xi nistidu jkellmuni. U peress li kienet kwitu, kulħadd telaq lej il-meetings u ta' kollu, dak iż-żmien mhux qed tal-lum ta' kienu kemm xi 20 private kulħadd raħad jiżwojta fit, tifhem? U hemmhekk kien hemm xi ftit nies fid-djar li jintaqgħu miegħi bħala kandidat, u morna nkellmuhom. U dawna kif spiċċa l-meeting tal-Labor, sawri jafu li aħna din iż-żejtun. U kif konna ġod id-dar ġo żejtun, taf kif huma qabel kollok il-persjana, u fil-persjana kollok il-kamra tas-sodda. Daf daqqa waħda, machine gun, u l-balla l-deħlin ġod il-kamra. U aħna għamilna bħal tal-gwerra, kulħadd jgħid mal-art, sakemm u nistaka fit-tarf tal-isqaq kien hemm grada u li ħarbuni minn din il-grada, tafawni, għallu li għaddi minnaw u konti għadġol li. U jina meġi u l-klip jiġru għarajja. U jina bil-pepini isla ma saqajja. Sakemm bat wasat ħazzabbar asna kif. Imsa wasat ħassajja. In the meantime, fil-frattemp kien hemm żewġ karozzi li kienu bis-supporters tiegħi, bin-nies tiegħi, u daw ġew biex jaraw x'inhu jiġri li ġo żejtun. Daw inqabdu fil-mobba nis laburisti u dawna ħarqulhom il-karozzi, it-tnej, ħarquhom. Ta' niti kontet għaddejjina minn ġort l-liqi u tara ħuġġiġa kbira tiela. Sadattant kien hemm karozzi oħra fej dow jiġru għaraw u jisparawlhom minn wara u għed laqtuħ ġorasu, balla ġorasu, għada sallum ġorasu dil-balla u ieħor ħaduħ fedeħ u ħaduħ zbrix ġo rasu, u l-uħor ġo jdeħ, u kullħad sejjer id-dar tagħna fejn kien hemm il-mara tagħmilhom il-ħobż biż-żejt u t-tadam ta' kien ta' kollu tilqaħħom u kullħad deħel ferut. Ovvjament di ma kienx taf fejjien għax waħdi kont niġri waħdi. Issa kemm wasalt id-dar, ovvjament min jaf di xinkwit kella sakemm u meta dħalt hemmhekk nara rebus id-dar minn bid-demla u minn bid-demlem, noħduhom tal-X-rays biex naraw fejn għandhom il-balla u fejn mhix il-balla u da kollu. U mbagħad kellna wieħed minnhom li kien il-balla ġo rasu, li ovvjament spiċċa l-isptar St. Luke's. Dan mbagħad kont ġbart il-flus għalih u one fine night konna morna ġo l-isptar, ħrabnieh minn hemm, sraqnieh minn ġo l-isptar, minn ġo s-sodda, konna biddinilu wiċċu u sifrinieh. U kif għadda mill-airport dak ma nafx, għax ma kienx intaraf, għax konna dejjem nibżgħu li da se jiġru warajna u jaqbduna. Għala konna ħarabniħ u ħadħu jina ħadtu St. Thomas l-isptar. X'kienet il-biża li jerġgħu jiġu jispiċċaw? Jaqbduna, iżda li ġu warajna u jżommuna. Għalla mbagħad konna morna ħadtu St. Thomas l-isptar ta' Londra u kienu operawh biex jinaħħulu dil-balla. U ma rnexxilhomx. U bdejt balla baqgħet fuq u sallum. Għadu ħaj u minnu u għadu bil-balla ġo fih. Wow. Ġifiri, ma sa dik insija, ġifiri, attakadda, għalmenu ħanamluha pozittiva. Sawa. L-iskop li ġilidna liħ. Irbaħniħ. L-lum, jina u għet nitkelmu frili għawnek, oħrajn tismawna, minn forsi qabel miħaj, minn ma jaqbilx maħna. Għalmenu għanna libertà tal-kelma li qabel ma kenniex. Il-fat li kelkom tamlu daqsek sagrifiċi, int, il-familja tijak, ta' raġel Mux ħana bisa ħafna. Ekku, da' raġel bil-bullet frasu, u ħafna li soħra. ħafna li soħra. Tħoss li il-ġenerazzjoni tal-lum midjuna lejkom? Jena, ma leġ midjuna għanda tkun grata lejna fis-sens li tapprezza x'għamilna aħna biex illum qegħdin nitkellmu open kif qed nitkellmu llum. Kif aħna għandna napprezzaw x'għamlu ta' qabilna. Stabilna u koll għaddu mill-li għaddu kifet nejdu il-storja politika miex illum jew il-biraħ, hija ġejja minn karka minn sena u dejjem tagħmel tevalwa u tagħmel progress. U qabel kien jiġidu fuq ħaġa, u bat jibu oħra, bat l-indipendenza, Tħoss li kif inġibu ruħna llum mal-pajjiż mawx il-gratitudni li suppost għaw għal daw il-sagrifiċi kollha? Le, mux gratitudni, għadda mux jiġi ċabx fuli għax għamilna. Le, inti, mela. Idu napprezzaw li ma nitilfux dak li għanna l-lum. Dak li forsi il-mistoqsija għas fassalta kif kelli tfassala. Li ma nifmux il-valur ta' dak li għanna l-lum. U l-valur ġej u għam nissel mis-sagrifiċu ta'kom. Imma
mux għax iridu, għax iż-żgħażagħ ma jaqrawx u ma jafux il-passat. Għalhekk qed ngħid kieku jaqraw il-passat ikun jafu minn xi għaddejna ma għaddejniex, imma llum ma jinteressahomx. Jiena ġieli tkellimt ma' żgħażagħ għax importanti llum ngħix. Qed tifhem? Jiena llum qed ngħix u llum irid nara x'inhu jiġri, llum se jiġri li għada u għandu raġun. Ija. Il-problema li ma tkunx taf l-istorja. Għax ma naqrawx, ma ninteressawx ruħna fl-istorja. Imma il-bnidem. Ma xandu jinċentivana li nkunu nafu, xandu jinċentiva l-daw iż-żgħażagħ li jkunu jafu l-istorja, għalfejn għandu jkunu jafu. Għax għaw jisbaħ mill-istorja, xaw jisbaħ mill-edukazzjoni. E apparti mill-edukazzjoni li tkun taf l-istorja ta' pajjiżek, e apparti mill-edukazzjoni li tkun taf l-istorja ta' pajjiżi oħra, mhux hekk, l-istorja tal-ponent, qed ngħidlek eżempju żgħir. Jien għandi qed naqra żewġ kodba bħalissa f'daqqa. Wieħed management, naqraħ matul il-ġurnata u ta' nidħol id-dar sakemm is-sajjer da kollu, u l-ieħor fuq the Old Roman Empire, fuq ir-Rumani, fi żmien ir-Rumani. Li wieħed tara x'ismu. The Old Empire, the Old Roman Empire. Ta' minnu? Ma tgħidix ismi, ta' dak ma tgħidix kasu. Ma ġifieri qed ngħidlek l-istorja ta' żmien ir-Rumani, Ċesar u dawn l-affarijiet u kif dew. Imma hekk ma tinteressax dak kif se tkun taf xi ġara u ma ġarax. U interessanti immens, ġifieri kemm jiena minn xi wieħed storiku ta' għax timmaġina storiku, indik kif qed naqra management u imma kultant tara l-istorja kif evolvit u minn xi xaddew dak iż-żmien ma kellhomx il-missili għandna llum, dak iż-żmien kien ikollhom x-xabla u jmorru jaqgħu li xulxin, fimx u ma kienx kollok armata ta' 70,000 u l-oħor 100,000 u jattakkaw il-xulxin. Ġifieri interessanti wkoll. Imma dak iż-żmien li ma se tagħmel llum. Jiena naħseb l-istorja interessanti ħafna x-l-istorja fiha ħafna patterns. U tirrepeti ruħha. Eżatt. Hemm ħafna rimi fl-istorja. U tirrepeti ruħha. F'modi differenti. Imma tirrepeti ruħha. Eżatt, il-bixra tkun il-qoxra ta' barra tkun differenti, imma l-magna tkun l-istess. U isu dejjem għandek ħafna ebbs and flows u għandek ħafna u meta inti taqra l-istorja u meta tifhem l-istorja u meta tifhem x'numa l-inċentivi li waslu l-biżgħat ta' nies li waslu biex l-istorja timxi bil-mod li timxi. Naħseb tifhem ħafna iktar il-preżent tiegħek u dak li jkun qed jiġri madwarek dak li. U l-valur tiegħu. Tibżalih. U l-valur tiegħu, eżatt. U l-valur tiegħu mbagħad jispjegalek kemm hemm għalfejn tibżalih u kemm għandek tħossok responsabbli li tindukraħ biex ikollu biex tkomplu tejbu. Sawa. U kull eżempju huwa l-istess. Grazzi tal-li qed issegwu din it-taħdida, nittama li qed issibu valur, li qed isibuha informattiva, li qed isibuha divertenti. Qabel ma nkompli nixtieq infakkar li hawn numru ta' kumpaniji li jogħġobhom li jgħinu dan il-podcast għal daqstant jekk intom tixtiequ li wkoll tkunu ta' sostena l-podcast, wieħed mill-modijiet huwa billi tagħmlu użu mill-prodotti u mis-servizzi ta' dawn l-uħut u dawn huma il-Hungry Hippie, il-Browns, il-Vini Kapriċi ta' Abram li supplixxina jifornina jekk maħer bil-whisky, il-Maple li fornuna bil-sourdough nittamu li ħallew li xnaqem barra, kif ukoll il-Teatru Malta, l-Apex Media, l-Garmin, il-Kutriko, l-Kebs, il-Ferrara Casa, il-Klik kif ukoll il-Derek Meats, l-aqwa burgers fil-Galassja u l-Univers sa fej jafu ħin-naza 9986-6425 biex iġibilek ix-xirja mal-bib. Mela, biex morlu għal-żmien politiku tiegħek. Għax inti għat li isma' minnaħa tagħna wkoll kien hemm nisim qarbin ta' mhux ma kienx minnaħa waħda spiex ta' dil-vjolenza. Rari però jissemmew il-partijiet fl-istejjer li ġeneralment nisma' rari li tisma' fuq il-fazzjoni nazzjonalista li kienet violenti. X'tista' tgħidilna aktar dwar? Ma konniex violenti daqshekk li aħna konna niddefendu lil nfusna dik il-verità, mhux konna nattakkaw. L-ewwel aħna bħala partit ifhimni meta tqabbel partit ma' partit. Sewwa. Mhux violenti, ma attiv iktar. U iktar nis attivi huwa il-Labour Party. Il-Nazzjonalisti ħafna nilhom tal-politika biex ngħidlek, ma ħanix it-tip ta' nies ta' gwerra jew ta' ġlied, imma tiddi defendi lek innifsek. Jien niftakarni pereżempju tant kien żmien fej kien ikraħ dak iż-żmien,
Tifhem? Li d-dar tiegħi għaż-żabbar kienet Fort Knox. Ġifieri id-bibin u t-twieqi kollha u l-persjani tagħna kollha ġo għaż-żabbar warahom kien imbarrat bil-ħadid. Kont tgħix ġo bunker, ġifieri. Ġo bunker. U fi żmien l-elezzjoni kien ikonna n-nies fuq il-bejt anke kultant armati. Għax hekk inti taqla tittati. Tifhem? Ġifieri ma rridx indaħħal bed blad, laqqa biex niftehmu. Kien żmien fl-istorja tagħna li parti mill-istorja tista' tmur taqrom dawn l-affarijiet kollu, ġifieri mhux qed ngħidu xejn dan, imma nippreferi llum nitkellem fuq il-pożittiv fejn wasalna b'mod pożittiv u dak li l-futur, għax aħna wara kollox qegħdin ngħixu għall-futur issa. Issa li se nagħmlu irridu nirraqgħu, irridu nagħtu lill-tfal tagħna l-tfal tagħhom dak li se niżeraw illum, dak li għadda issa, dak għadda kollu. Ħadna l-frott kien nieħ, ħadna l-vitamini tiegħu. Jiena ovvjament bla mod marit li forsi nippreżentak bħal xi ħadd li ġiegħu biex jgħid tiegħu biex jieħu vendikazzjoni. Ovvjament vera hija għandek vera spiritu konċiljatorju ħafna inti. U tinħas tidher li hija ġenwina ħafna u vera toġobni. Li qed nistaqsik daw il-mistoqsijiet fuq dik l-epoka ankax kif inħares li dan il-proġett li qed nagħmel daw dal-podcast huwa wkoll jiena nħoss li għandna nuqqas tarfien tal-identità nazzjonali x'inhi, tal-identità il-Malti minnu. U biex nitalmuha, nistieden kemm jista' jkun nies li għandhom perspettivi differenti fuq dal-podcast biex nitħattu dwar Malta u forsi kultant mod naqusa d-dinja kif jaraw huma. Għalfejn, ħallik minn kull karattru il-poplu forsi jista' jibda jifhem id-dimensjoni differenti li meta jikkonverġu fl-imkien isawru l-identità Maltija. Issa, parti minn dak il-proċess huwa li nifmu koll l-istorja tagħna kif qed tajt inti. Ġifieri il-Godfrey kien hawn ma' Godfrey Perotta kien hawn kelli pereżempju il-Warrington ma nafx tafux u llum hawn inti. U kien hawn għadd ta' nies u kien hawn Gonzo, kien hawn Mary Louise. U ovvjament l-istorja hija l-eruq ta' din is-siġra. Għalhekk ġifieri qed insaqsik b'din ix-xorta ta' kurżità. Imma ħanaddu għal fażi li jmiss fl-istorja tiegħek u ġa tkellimna naqra dwarha u naħseb jekk nistgħu nagħlqu din il-parti tal-istorja politika tiegħek naħseb ilna għaddejjin xi satejn nofs diġà jiena inti. Ejja, imma tfadalli xi nsaqsik, ġifieri jekk trid nagħmel grokk ieħor jew jekk għandek bżonn break żgħir, imma fadalli naqra nixtieq naqbad naqra fuq Leading Foundation miegħek, nixtieq naqbad naqra wkoll fuq l-istorja tal-Vitals u ta' Għandna saħta. Għandna. U nagħmlu dawk it-tnejn fil-każ ħanajlek x'nagħmlu. Ma wedekx li ħanżom ma kemm tisewwa ma ħaniprova. Ħanaqbdu kif għalaqt mal-Partit Nazzjonalista jinteressani kif speċta eventwalment. Biex l-istorja hija li inti kien hemm xi punt fejn kont qed titkellem ma' Mintoff mingħajr ma l-partit ma kien jaf. Għandha konġa fija. Sewa. Naqbdu naqra dik. Sa frattant jiena ħanitlob espresso jekk jogħġbok trid kafe? Aħjar. Mela, aħjar u sa taf li kemm twila l-lista. Ġiblu ġib espresso sourdough baqa. Dejjem bro anke il-ġimgħa l-oħra tilhom żommuli, Kollox mitħum. Da Matthew jiġi hawn basta soċjalist. L-axħar gidma għaliri. Bat noħla wara. Ġist wara bili. Mela, kafe, il-ma nerġaw nimluħħa. Naqa silċek juħġbok, għaxi nadda raġan għanna xnamlu. Mela, ħanibdew mill-istoria ta' Mintoff. Min fejn tibda dil-istoria? Fimni, l-istoria tibda minn dubdejt, jina fil-politika, ġifiri meta kien hemm Mintoff kien personalità soda ħafna. U għabidem intelligentissimu l-iktar barra l-intelligentissimu kien bnidem negozjant kbir. Kif mux negozja flus etnaj. Kif kellu l-kapacità li jinnegozja. Ma negozja politikament nitkellem.
U biex neġgħu naqdu ma' mibdejna. Fil-bidu kien hemm dak iż-żmien meta il-Partit Nazzjonalista kien ġab maġġoranza ta' voti imma inqas membri ta' ma kienx daħal il-Parlament. U niftakar konna nintaqgħu il-Parliamentary Group u niftakar, mhux niftakar, li darba Fenek Adami li kien kap tal-partit dak iż-żmien għallinna hemm bżonn insibu żbokk minn din is-sitwazzjoni. U jina niftakar kont organizzat ħafna, xejn kont naħdem ta' tabib bil-lew binar, tgħid kif kont taħdem il-politika, ma kelli organizzazzjoni perfetta u koħat kellu x-xogħol tiegħu. U fost din l-organizzazzjoni konna grupp ta' 4-5 li konna niddiskutu biex nagħmlu l-speeches, noħorġu l-policies li kif nemmnuhom aħna, kif nistgħu nieħdu parti fil-partit u ta' kollu. Konna ntqajna nintaqgħu dan il-grupp, ma kienx grupp hekk, kien grupp ta' nies fis-sens ħassiba. Intelligenti u ta' kollu. U uħriġna niftakar kien pakket, konna għadnilu pakket ta' proposti li l-intenzjoni tagħhom kienet kif dan il-pajjiż naqtaw darba l-dejjem daw ħafna affarijiet li niġġieldu fuqhom u nagħmlu regoli, kif kont qed ngħidlek nagħmlu regoli li naqtaw dal-ħafna piki. Mbagħad il-pajjiż naturalment jiddiskuti affarijiet ta' policies ekonomiċi li da ma jistax taqbel fuq fejn varjaw iż-żewġ parti, imma affarijiet pereżempju kif timxi l-awtorità tax-xandi, kif timxi l-awtorità tal-impjiegi, kif timxi affarijiet dak kellhom ikunu konna l-ġustizzja. Konna minna isom liġijiet ta' kif għandhom ikunu daw l-affarijiet biex naqtaw il-piki darba għal dejjem ta' bejnietna. U niftakar biex jina peress għatma kont kellit ma' Domink ħlif nġildu u nitajru fil-Parlament. Dejna niddiskutu kif jiena se nasal għandu dan. Kif se nasal għandu. U niftakar kellna wieħed li kellu kanser fil-pulmun u dak kellna bżonn nibatuh barra minn Malta, ma kienx bħallu. Ġifieri dak iż-żmien il-kura tal-kanser konna lura ħafna. U ridna nibatuh barra minn Malta. U ġibna skuża biex nintaqa' ma' Domink biex inkellmu fuq dan il-pazjent. Tajjeb fuq dan il-ħajja. U tani appuntament u konna Domink, il-segretarju tiegħu u jiena. Fuq mejda twilek tidħol tara fit-tarf tal-mejda sakemm tasam. Anyway. U bdejna nitkellmu u għetlu għalli ġġabek u bdejna għalli mela dar fuq il-segretarju tiegħu għallu għada għallu bataliħ u għal kif tiranġalu ħattibatu Londra. Għattorajta minna l-ewwel pass. U jina kont it-trejnjawni kienu kif noqgħod attent miegħu. Nitkellem jaxna peress kont volatile, jitla li malaj. Kienu trejnjawni u ħarġuni kif naqpa kalm. Skont situazzjoni. Insomma, bdejna nitkellmu u sa ma nafx id-dettall dan għajdu. Imma niftakar nina nindirizzaħ u għetlu għara Domink, għetlu din li tafni. Għetlu jina taf kem tkellimt kontra tijak u kontra il-polisista soċjalisti, għetlu taf kem ktibt, u taf se. Għalli, ħanajdlek, għalli li għatlu pero taf li għat ma kont personali. Fil-prinċipi tijaj iġġirit tal-jom, ma għat ma kont personali maħat. Bat għalli mux għek bis, għalli inti u kol nafu għek, naturalment kien għamel il-homework tijaw, għabel, għax kien għamel il-homework, għalli inti ħanżir mintix, ma nizda kollu, għallu naf ħafna fuq għek. Għabdena nitkelmu, għad niftakar jinda darba għatlu ma Pedro, xfija ħazin li kontant jinbidel il-gvern. Għatlu inti għamil ħafna fejta ġit li Partit Nazzjonalista ma kienx kapaċi għamil. U Partit Nazzjonalista għamil affarijiet li inti ma konx kapaċi għamil. Mux policies dawn da kollu. Għatlu ġifiri at the end of the day, it-nej għadġit għedinem, għatlu mbidli mbidel il-gvern xikun ġara. Insomma, bat, għatlu mbad dena nitkemu fuq di tal-kut. Ma x'kienet il-risposta tiegħu meta tlu? Nejna konna nablu. Mbagħad konna għaw bdejna nitkellmu fuq daw l-emendi, mhux fuq l-emendi daw, fuq sitwazzjoni kif kienet, u mbagħad qedlu ħanna xi darba niġi nkellmek fuq forsi tip ta' soluzzjoni, qedlu x'taħ għalli bil-qalb kollha. Għandna ma naħna pakket kien diġà lest. U għadda ftit żmien,
Għodni du speċi nistonġu nkellmuk, u niftakar konna morna jiena u ieħor, u morna ntqajna miegħu l-Arix. Tas-silġ. Ma Okay. saxlok. Emmek. U niftakar daħli fil-villa tiegħu hemmhekk li kellu terejn it-taraċ, intu tira taraċ kellu inkwatri kbar tal-meetings kbar li kien jagħmel fuq il-fosos jagħtek u daw kien niskolla Ritratti jew- Ritratti jekk. Intu tira taraċ kien kollha inkwatri ritratti kbar. Badħalna ġo kamera, bellezza, mhux bellezza il-xena fuq il-baħar kienet u kellu dawn ir-roti tal-karettuni imżejjen bekk, ma xenarju kien bellezza. U bdena niddiskutu fuq daw l-emendi. Bat għalli daw jagħmlu sens. Għalli denti l-ewwel wieħed għal minnu ġejt xi ħaġa konkreta, bat tabtabli fuq dari għalli hekk inti kapaċi għalli mur bihom isħabek daw. U kien, għax bita mort għand Fenek Adami, da bida jisabbatu jolli, speċaxina ma ħadx il-permess tiegħu biex imur għandumik. Ma jena mort għandumik b'intenzjoni tajba, mux b'intenzjoni t-zina. U kien għalli daw l-emendi jedinaw, għalli għeddin fil-kaxxun, għabat l-emendi tiegħu tefaħu fil-kaxxun, sabtu u da sekk. U bat niftakar. X'derlek minn Fenek Adami dak il-ħin? Kon sorpris, ġviri, li għamitta mittu għalġiet. Ma xeħsibt fuq Fenek Adami. L-emendi kienu ċari xinu, ma ġifiri biex naqblu t-nej li per eżempju l-kompozizjoni ta' Broadcasting Authority għandat konek, tal-Komissjoni Elettorali għandat konek, u ma jkunx hemm iktar dal-ħafna ġlita bejnietna kif kien qabel. Issa, mbagħad kien hemm xi affarijiet fuq il-polling policy li wkoll konna morna studjajnihom u ħriġna bi proposti. U niftakar ġajt mort nintaqa' ma' Domink, ma kontx qed. It-tieni darba, ġifieri minkejja li r-rabja miegħek Fenek Adami ġajt ma dejjem mort b'intenzjoni ta' xek ma nasax ma wasax ndu toqgħod imbur għand Fenek Adami għand il-partit kien ma qbilniex. U dawna kienu batu jisu CID warajja, il-Partit Nazzjonalista ma kontx naf. U sar jaf ovvjament jiena ntqajt. Niftakar li mbagħad biex naxxaqa morna l-Parlament it-tnej jiena u Domink u tħallna tard it-tnej. Allura iktar ikkonfermaw li konna din flimkien. U minn hemmhekk. Isomek kopja maħbubin li. U hemmhekk bedaw trakki kbar mal-partit. U kienu sospendowni mill-Parlamentary Group, però irrid nobdi d-disciplina tal-Parlamentary Group u rrid nivvota kif jgħid il-Parlamentary Group, però jiena ma kontx nattendi għall-laqgħa tal-Parlament sospendowni. U bħajna sejrin hekk, bat ovvjament bdejt niddejja, ximbat itwal minnek, ximbat daw, imbat jina. Ma x'kienu l-ikbar difetti? Mbagħad I gave up, mbagħad ħada Guido De Marco fideħ dina, mbagħad baqgħu jiddiskutu ma qatt ma waslhom kien. X'kienu l-iktar affarijiet li kienu jdejqu fuq di? Fimni, ma konniex naqblu fil-daw it-tip ta' policies, at the end of Ma kont taraħ miopiku li mhux qed jara l-potenzjal? Għasnaf nirrispondi kazza, dak iż-żmien tittara kif kien l-ambjent ta' dak iż-żmien, ġifirina kontet nipprova, speċi nipprofittor il-kelma tiegħu stess jansibu żbokk. Sewa. Dan l-żbokk studjajni ħadda ma munix hekk, studjajni u niftakar li l-biċċa xogħol kienet, l-biċċa xogħol kienet li darba Domink għamel speech, u minn hemm konna bdejna kollox, kien għamel speech. U kien għal dan il-bniedem il-monumenti fħajtu għamilhomlu mhux wara li jmut biex imorru jpixxu miegħu il-klieb. Dak kien Domink, taf kif kien, biex jpixxu miegħu il-klieb. U aħna edna, da rrid ifisser xi ħaġa Domink fuq għadi. He wanted something. Alla il-fost daw l-emendi li konna minna, set niftakar istax daw ilu. Waħda minnhom kienet li namlu president. Għattifem? U li kienet namluħ fader figure. U l-idea kienet li mpoġġu lilu. L-idea kienet s-sistema l-Landiza kick him up to kick him out. Ma l-idea kienet li ju ikkun il-fader figure, taħtu ikollu l-pulizija u l-armata, tajjeb biex naqtawhom mill-politikanti iktar, mill-politiċi, mhux bħallu kolati manewra, ikun hemm kollox kif suppost. U għaġbitu. Di, għalek probabilment rridu, ovvjament Fenek Adami ma rridx li da ikun president. Kien hemm xi parti minn dal-arranġament kollu li kien jurtaħ iktar il-Fenek Adami?
Di waħda minnhom. Ma rridux president, Ma rridux. ma rridux president, jew ma rridux president bil-kontroll tal-armata u l-pulizija. Xena bat ma tħħġ fid-dettal, għax imbagħad daw il-proposti ħaduhom huma f'idejhom il-partit, poġġew il-Guido De Marco biex ikompli jinnegozjaw ma' Domink, kienu xi tlieta, baqgħu jinnegozjaw huma. Ma nafx kemm xhur għamlu, però qatt ma waslu. Ġifieri ma waslux għall-konklużjoni, ġifieri sfuma kollox fi xejn. Sadattant jiena bdejt nagħmel ħsibijiet oħra, bdejt niddejja, kont mort niftakar Glasgow, għax imbagħad hemmhekk fejn bdiet ħajti. Sewa. Kont mort Glasgow għax jinsa dak it-tant kont fil-politika u tabib tal-familja. U fil-politika ma rridx nibqa'. Ma kont se nasal kien ovvja li se jirbaħu u li ma kienx iġibni. Allura għaw m'għandix futur. Bħala tabib ta' familja kont dejt niddejja, I wanted to branch something else, kif qed dejjem għaddej. U niftakar kont mort Glasgow u studjajt fuq l-infertilità li dak iż-żmien f'Malta kien hawn zero, ma kien hawn xejn. U meta ġejt lura niftakar meta biex ninkiri l-sħabi stess. Kont naqsam il-kamera, u poġġi bqeda ħdejdu minn kun nibdew niċċajta u da. Bata li fej kont, għalli kemm li ma narak. Għatlu għax mod barra nistudja fuq l-infertilità. U għalli diġitku. Għatlu biex dawk it-nisa li ma jistgħux ikollhom tfal, u dak żmien kun ikun ħafna tfal, qed ninsix. Dawk in-nisa li ma jistgħux ikollhom tfal, ngħinuhom ħalli jkollhom tfal. X'inhu qal iktar tfal? U għadni niftakar, għalli x'inhu iktar tfal? Issa ma għaddit. U minn hemmhekk bdiet ħajti u mbagħad naturalment ma ħriġtx, mhux keċċawni, ma ħriġtx għall-pallit qed ma se noħroġ iktar jien qed ma se noħroġ, u mbagħad bdejt nibni il-tiegħi medika, il-karriera tiegħi medika. Bdejt mal-ewwel bi klinika? Lejna, ma l-ħart bi klinika, ma mbagħad bdejt bil-mod indawwara u nagħmlu iktar berza u weldu, imbagħad intfajt iktar fuq il-parti tal-ginekoloġija u l-obstetrics. Sewa. Bdejt speċjalizza dal-qasam. U fl-istess bdejt inkabbar, bdejt nibni l-isptar bil-mod. St. James meta beda? St. James beda mill-ewwel minn ta' sir tabib jiena, ximma jiena kont naħdem ġo kamra waħda. U kien jismu St. James? St. James, għax il-pjazza hija St. James. Minn hemm ġieli sir ta' St. James. Għax id-dar fejn kont noqgħod kienet St. James u kiena kull ma kelli kamra waħda ġod-dar. Hekk bdejna. Mbagħad il-mara meta ovvjament ix-xogħol tiegħi kiber ħafna u ħafna nies fil-intrata u beda fuq it-taraġġ sakemm nistennew dak kollu. Wasal għall-punt li qed tgħid li kont tabib tal-familja. Sewwa, mara bdiet tiddejja mbagħad mort ġo dar ħdejna. Mbagħad minn hemmhekk bdejna, insomma, u storja twila. U meta mbagħad bdejt ġifieri tagħti servizzi mediċi li jmorru lilin mill-expertise tiegħek. Ġifieri bdejt iddaħħal nies oħrajn, esperti oħrajn biex ikun sptar għax sptar. Ma ħafna wara. Huwa ħafna wara. Mbagħad dejjem nikbru. Ma sadattant kibru tfal tiegħi, ma tfal tiegħi daħlu jaħdmu miegħi. Mbagħad fejn nibdew isiru jieħdu l-idejat u bdejna ħafna affarijiet ġodda u l-laser treatment. Kemm bdejna affarijiet ġodda mbagħad. Introduċejna ħafna affarijiet qabel ma kienx. Imma kien hemm xi punt fl-istorja ta' St. James li tajt dan kien il-punt fejn l-isptar ħa direzzjoni ġdida u qabad it-triq biex isir St. James li huwa llum. Dak, meta jiena deċidejt noħroġ mill-politika, immur Glasgow, nistudja hemmhekk, niġi lura u minn hemm niftakar kellna laboratorju żgħir ħafna u jiena bat għal dal jaħdem fil-laboratorju, il-technician, u għettu ħan nibdew namlu l-IVFs. Sewa. Dak iż-żmien fuq mod studjajt. Għalli ħan namlu l-IVFs, għalli ma naf xejn, għetlu timxi miegħi issa u ngħidlek. U niftakar konna morna Leicester Hospital, jiena mort Leicester Hospital, l-SER, jiena mort ma l-ispeċjalista biex nara kif jagħmel jitkellem ma' nies kif jikkurom u da kollu, u mar fil-laboratorju, jara x'jagħmlu l-laboratorju, morna l-ura Malta u bdejna nibnu l-laboratorju ta' kollu. U niftakar sakemm ġiet l-ewwel ġurnata li bda minna l-ewwel 6 każi tal-IVFs. U minnhom 2 minnhom ħarġu pregnant. Ġifieri kellna 6 u 2 ħarġu pregnant. Kienet vittorja kbira li, no? L-imsena qed ngħidu hawnhekk. L-imsena qed ngħidu? Issa
Għax dawn ninsijom. Ma ilu, eżatt li ma sena niftakarx. Ma l-ewel wieħed illum għandu fuq il-40 years da, no 30-35, l-ewel baby. Ġifiri, sena eżatt niftakarix. Imma ġifiri, u mbagħad bdejna, minn never looked back. Mbagħad minn hemmhekk bdejna fajt oħra, għana sal-lum dejjem noħorġu bidejja ġodda. U llum St. James u liħu. X'jogħġbok l-iktar l-intrapriża nfisha li dejjem qed tkun kreattiv biex issib rotot oħrajn għal-biznis tiegħek u idejat ġodda biex dejjem tkompli twessa l-portfolio ta' servizzi, jew il-mediċina nfisha. It-tnej entużjast għalihom bl-istess. Kemm fil-mediċina li nipprattika jiena, ma nafx kollox jiena ma noperax, ma nagħmilx hekk affarijiet żgħar, opera ma m'iniex surgeon, m'iniex fejn jiena għaw gastroenterologist, fil-linja tiegħi toġobni u xorta niffinta u nara x'nagħmel. U nar kif dejjem nġibu nżomm mal-żminijiet. U ovvjament mbagħad ftaħna ħafna avenues oħra ta' speċjalizzazzjonijiet oħra li nagħmlu kollox biex ngħidlek. Ħlif ma nagħmlux transplants biss. Bħala business model. Għaw tnejn minn nies hawn qed jippruvaw jirreġistraw podcast u kull ma jistgħu baxxilu ħarira Mela, x'għandha hija il-fatt li l-istat joffri daw is-servizzi b'xejn. Issa kif moħħok fassalt mudell ta' negozju li jagħmel sens? X'għalek inti l-kompetitur tiegħek huwa l-istat li jgħidlek isma' x'għandek bżonn b'xejn. U għall-uniku business għajnidu business. Ma business fil-mediċina kera. Ma għajnidu business. Li inti għandek l-uniku l-kompetitur tiegħek l-ikbar u għal-gvern. U l-gvern huwa zero. Ma tħallas xejn. Eżatt, allura kif Mawx business ieħor, fi aħna din fliktar business biex ngħidlek diffiċli. Għax il-gvern kull ma nagħmlu aħna jagħmlu hekk ħaġa ġdida jagħmilha hu u jtieħab xejn. Ekku, eżatt. Imma aħna dejjem konna irnexxielna kif tgħid, naqbgħu nikbru għax dejjem introduċejna fejn ġodda li l-gvern kien għad m'għandux. Fl-innovazzjoni. U għadna miex jillem. Ġifieri u jagħmel hekk, ċe aħna nagħmlu hekk, jagħmel hekk, nagħmlu hekk. U dejjem nippruvaw nkunu one step ahead. Mbagħad naturalment il-kwalità tas-servizz li nagħtu. Aħna nippruvaw mbagħad nagħtu servizz li laqas il-gvern, għasa kirit ma jista' jagħmlu kif nagħmlu aħna. Xi gvern għandu l-kwantità, gvern għandu problema tal-kwantità u xekk li aħna m'għandniex. Aħna żgħar. Tifhimni inti? Allura il-mudell tagħkom huwa bbażat fuq kwalità u innovazzjoni. Eżatt. Mela, ħarqba l-idea tal-innovazzjoni. Speċa la darba ma mbagħad għax inti tinnova, imma mbagħad eventwalment il-kompetitur tiegħek ħajrek. Imma fuq dawk l-affarijiet li mbagħad tkunu qegħdin pari passu. Is-servizz. Mbagħad is-servizz li mbagħad terbu fuq is-servizz. U għalhekk qed isiġu għandek. U il-business rajtu dejjem ikompli jikber. Għadu jikberu. Xaħna bdejna minn kamra waħda. Bat dik l-ewwel star żgħir li kont għamilt fejn kont noqgħod id-dar tiegħi kien. Ħażabbaru. Daka kien żewġ sodod biżu, daka konna minnieh meta mintof għala l-isptarijiet privati. U bat konna tlieta min nies li morna nixtru kollox second hand il-makkinarju tal-istarijiet privati u ħadd beda jaħtaf u jiftaħ starijiet huma. Bax tajna affarijiet żgħar bdejna u hekk bdejna u bdejna żewġ sodod. U bat minn hemmhekk għajna nikbru, ma stajniex noqogħdu aktar ħażabar, mbagħad ftaħna klinik tal-għajnej u klinik tal-kosmetik. U għata ħattat u għata slima. Bat għajna nikbru, ma stajniex nabra xebat il-Planning Authority ma tatniex iktar permess biex nkomplu nikbru dana, għapes li konna żabar. Bat minn hemmhekk iddeċidejna nixtru l-kapwa. Ta' taslima, dak ma ħadniħx mill-ewwel provajna 3 darbit biex noħdu, dak ma 3 darba. Fil-frattemp. Il-kapwa kien sptar privati ieħor? Ma kien fallut. Sadattant fetħunna kien fetaħ St. Philip's ukoll dak iż-żmien, qed tifhem? U jien niftakar li ma kellix il-flus li kellhom huma, għax dawn kienu businessmen kbar, dawn kienu businessmen li naqdu flimkien u bnew St. Philip, tajjeb? U naturalment il-kapwa kienet taxwira tiegħu biss. Ma sax nikkompeti ma' daw. Mhux hekk.
Imma mbagħad li kompetajt magħhom kien il-għala xuma kienu bnew sptarijiet biżbuħija. U jiena kont il-rebħa tagħna kien aħna konna bnejnieh fuq il-servizzi li nagħtu. Per esempio fuq MRIs, affajt ġodda kollha magni ġodda konna kont kien jgħajjarni biġinuna xil-flus li kont non fuq. Laqsi gvern ma kienu l-ewwel MRI ġibni aħna. Xi 5 miljuni kienet. Le, nej. 2 miljoni, imma dak iż-żmien kienu flus. Ma 2 miljoni Maltin. Eżatt, jiġi 5 Ħadd jgħidlek miġnuna ta' kollu. Anyway. Imma ġifieri aħna bekk dejjem imxejna, għax dejjem investejna. Inti nagħmel miġnun? Ma nafx jekk jgħiduli. Ma nafx. Jekk tuża s-soċjetà bħala punt ta' referenza, tismaħħa ħafna spiex ta'? Le, jgħidulek miġnun, imma at the end of day, mhix nibda pinuri tal-ma, ġifieri. Risk taker. Eżatt. Naħseb dik il-verità. Per eżempju, propju l-bieraħ, bdejna sistema ta' gastroenteroloġi ta' f'xini daw li tawlu fl-istonku mill-patata biex jaraw x'għandek. Bdejna sistema l-ewwel waħda l-ewwel m'hawnx Malta bħala, assolutament. Sewa. U ftit għal fl-Ewropa, innovattiva di, taħdem bl-AI. Artificial Intelligence. Ok. U di fantastika, Għajdilna dwarha. Spiża enormi, ma dina per esempio meta soltu. X'għajdu l-magna forsi nsibu xi ħaġa dwarha fuq l-internet? Le dik li tkun Gastrointestinal. tal-gastroskopi, ma mustessi, ma nafx eżatt l-isem, ma gastroskopi tal-Olympus, OLYMPUS. Dina per eżempju, sotu l-speċjalista xekki daħħal strument u jittaw għal-bajnieħu jara xini jiġiru fil-stonku tijaku da kollu. Din il-magna turiħ, għara fiex wasalna, l-speċjalista turiħ fejju għet jimmissja. Temmina? Allora, inti per eżempju, l-speċjalista jt jara ċerti affarijiet u din magna għet turiħ postijiet oħra li mhux qed jarhom. Il-konduktant il-bidu ta' xi ħaġa li l-magna kapaċitara dak li l-għajnej tal-ispeċjalista mhux kapaċi jara. Le, u taf kien tibda tixellek kaxxa, tixel kaxxa fejn xejn għawed għall-problema, għawed għandek problema. Inkredibbli, ara li għaj fejn se jwassalna. Kont se nsaqsik fil-faċċini l-iktar ħaġa riċenti fl-innovazzjoni medika li affaxxinati, kon naħseb dini. Ma fajt oħra li ġejjin, ma dina l-esta għamilnija jabballa liri, ma aħna ridna nkunu l-ewwel u l-aħjar. At the end of day, aħna ridna l-aħjar servizzu. Fil-missjoni intraprenditorjali tiegħek, x'interessak l-iktar il-flus? Għasna t-għazom. Ek najdlek ma temminnix. Le, nemlek. Laqas najdax ma temminnix. Nemlek. L-iktar imprenditori cool li naf mux il-flus interessu. Ħannajdlek, inti naħseb l-istess. Inti għatawnek ma xibja t-interessak il-flus. T-interessak il-sotisfazzjon li għamilt minn dil-kamra mitti għamilt u minn dil-kamra ta' li għattamel il-mod kif t-wassal il-vuċi, dejjem t-prova t-vinta s-tamel aħjar, jina semti bħali. Faqas ta' t-kazo, jina flus ħajti kolla mdejjem għal-bank, jina ma diġejti għakollox tal-bank. Jina kull ma joqos joħod l-bank il-marra kem falli. Mandi xejti, għadini ma jistaw xifmuni, mandi xejti, ħajti, għasin kun, jina meta nġibi nkun ħallas l-isptarijiet, bid-dejn li għandi mal-banek, jina kun trap, dat faddi għajdu jħalsu muxin. Kem sentawal. Mbad dem nikbru, dem nkabru, biex t-dejja nixin kollu, ta' miex bħali, ma skif tista' tixtri magna 2 miljoni. Muxek. Kolla xek sar, ħana ma niddekos, l-lum, fimni, il-bicċa xogħol ġara, John, il-bicċa xogħol għadi. L-lum tant daffajt saru għalin, anke mediċi, tant kollox għali, li tiġiġ tajli di tqum 1,000 euro, moħi laqas jikonċepija, ġiba. Bat jiġiju, jiddana xin madonna, kemmu ħali. Di 1,000 euro, imma f'moħi laqas nikonċepija, għax tant kollox bin-mijiet ta' eluf u miljoni, l-inti kollu fuq ek din-negozja. Kollox il-relativ. Laqas ta' prezzom la' fajt, laqas kun taf xinti tixtri.
Ma ġifieri ma Allora tagħmlux x'inhi l-iktar ħaġa li tinteressak li nivvinta. tivvinta tiġġedded tara l-affarijiet. Nivvinta nkun rrid inkun l-ewwel. Jiena rrid inkun l-ewwel jekk jista' jkun. Jiena fil-fatti għalija mhux l-oħrajn il-kompetituri tiegħi, jiena l-kompetitur tiegħi huwa l-gvern. Jiena hekk nidhru anke tfal. Jiena l-kompetitur tiegħi huwa l-gvern, jiena mal-gvern irid nippika. Hemmhekk qed nimxi. U kif tħossok li Se sejjer? jagħmilx il-gvern, għax il-gvern ma rejn taxxaw jiġib li jrid. Mhux hekk? Ma nipprova. Mhux hekk. F'ċerti affarijiet irnexxieli, f'ċerti affarijiet ma rnexxielix. Ma mhux dejjem jirnexxieli. U x'inhu l-iktar ħaġa li inti gburi li rnexxejt tagħmel f'dak fil-qasam tal-impriża medika? Le, ovvjament, fimni, li jiena l-ikbar fil-saħħa privata. Sallum għandin żewġ stajliet u klinika. Ito għadin, taslima bil-marat u zejtun. U zejtun? Sa zejtun se neġaw nkabru iktar, għadeja ġodda ġejjin. Tifhem għandhom ħafna fejn ġodda u l-għedina għadejem nivvinta. Proprio mux nivvintom, ta' maġ naħseb jina xie Dana u xie Einstein. Da kol ma konet nagħmel, jiena konet naqra. Għax di l-veri, konet naqra u minn dak li konet naqra, ma tkunx dik l-idea, għax dik is-sabiħ tagħha, mhux dik tkun l-idea. Konet naqra u f'daqqa ċup tiġi spark. Tifhem? Issa inti meta tiġik l-spark, tifhimni inti, dikka tkun A. Ġit l-idea A. Imma sakemm dila issir fatt, issir zeta, tant inbidel u tant ikun hemm min ibiddilha, issir zeta. Ġifieri fis-sens tinbidel totalment. Yes. Issa inti waqt li tkun qiegħed tiddiskuti, l-iktar ħaġa diffiċli għalija nsiba jiena hija l-ewwel parti. Meta jiena l-idea li jkolli niġi biex nittrażmettiha lil xi ħadd li jrid iwettaqha. Għax jien mhix kapaċi wettaqha. Ġifieri l-idea toħroġ minn għandi, tiġix tgħid immaneġġja m'iniex kapaċi nimmaneġġja. Għax jien ħafna nimxi b'qalbi m'iniex kapaċi biex timmaneġġja tkun sod. Allora jiena l-idea l-iktar li nagħti u tifhem imma id-diffiċli huwa kif inti minn moħħok l-idea li jkollok tittatija lil ħaddieħor. U inti meta tkun qed titielu din l-idea minn għalik li qed jifhmek ma jkun qed jifhem xejn. Qed tifhem? U jien niftakarni fl-Eden Foundation kont noħroġ b'idejat u ngħidlu pereżempju nagħmlu hekk, nagħmlu hekk, nagħmlu hekk. Hija. Jgħaddi ġimgħa x'għamilt? Jagħmel. Mhux hekk qedlek. Mhux hekk qedli, mhux hekk jaħsab bil-maqlub. U nerġgħu nibdew tub. Nerġgħu wara ġimgħa x'għamilt? Mhux hekk. Sakemm inti dak li għandek ġo moħħok kapaċi titrasmetti il ħaddieħor, dak li iktar parti li sib diffiċli jiena. Ħadd ma jkun qed jifhem li jkun qed tagħmel u ħadd ifhimni. Ħadd ma jikteb ittra kif tiktibha int. Vera, provajt. Inqabbad in-nies. Ngħid vera, ħadd ma jesprimi ġo ittra dak li tisprimi inti. Vera. Jiena ħossni li biżmien tallimt iktar nitrasmetti l-idea tiegħi. Imma il-mod kif nikteb jien huwa l-mod kif nikteb jien fakitax. U anka huwa jiena nikteb kif naħseb. Huwa identiku ġifieri kun għaddej f'moħħi kif nitkellem. Kważi inti jekk taqra l-affarijiet nikteb jien jisni qed nitkellem. U allura diffiċli speċjal li ħadd ieħor jħajkteb bħalek. Imma illum il-ġurnata għandi tnejt li ta' minn nies li ftemna sew fuq il-prinċipji bażiċi tal-missjoni tagħna bħala nies f'din l-industrija x'qegħdin nagħmlu. U il-brand tagħna b'xini xi tfisser għalfejn teżisti, għalfejn tinteressana, għalfejn tinteressa nies. U la darba isna fibna dawn l-affarijiet, mhux qed ngħidlek li l-komunikazzjoni hija perfetta, però inħossni li biżmien sirt komunikatur ferm aħjar ta' dak li għaddej f'moħħi, ġifieri daw l-esperjenzi għaddejt ħafna minnhom li jiena minna li fucking mhux hekk għatlek men. U tinduna li dama fehem il-kontra kważi. Però llum il-ġurnata sa Tajba kun femek, imma it takes time, però hija skill li biżmien naħseb tejjibt. Ankax jiena parti da xogħol
jiena parti wkoll minn gruppi ieħor ta' nies li nagħmlu insomma xogħol fl-industrija tal-films. U inti biex tippreżenta l-idea tiegħek tal-film, trid tagħmel dik li għedu l-pitch. U pitch hija bażikament jiena f'60 sekonda jew ġiri anka fi 30 sekonda irrid nispjega għalek il-proġett tiegħi x'inhu. Allura inti issir vera tajjeb għax inti l-ewwel darba li tmur, maġġament tmur Berlin, għalla ma xebba professionals, ma xebba Amerikani, daw kollha konfidenti għanna. U jien kont minna li vera konfidenti għaxin fuq palku u jdur fuqek, so what's your movie about? So it starts in like okay, listen, I gotta go, see you later. You lost your fuck, bro. You know, so issir vera tajjeb li jinti titalem tażel il-kliem, laqwa kliem biex tippreżenta. Allora hija xi ħaġa li bizmin tal-libt. Jiena bħalek ukoll minix ġifieri minix administrator tajjeb, imma sibt nies eżatt. Ġifieri jekk jiena qatt xi darba pereżempju ġempillek biex ngħidlek, isma' hija mmur niklu dik it-tali ġurnata. Ibqa' ċert li inti minn għandi ħadd irċievi xi 6 Google Calendar invites wara xulxin, kollha jkunu ħżiena, u mbagħad inċempillek wara sija u nagħlek isma' aħna fiex niftemna. Terġa' tgħidli u tkun diżastru fenomenali ta' organizzazzjoni. Imma speċi dak mhux it-talent li għandi. Ma dak mhux dak għax ikollok ħsibitu nkollu għaddej. Dak nafx nifhmek. Dak inkollu għaddej inti dik qasħadej tkun importanti l-ħin tal-laqa. Eżatt. Dik il-verità, imma moħħok inkollu għaddej. Ma jqafx. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Sfortunatament tlaqt mill-LinkedIn ħabba ġennati ta' moħħi meta kena dak iż-żmien meta fil-politika kienaw feeling fil-pajjiż li xtaqu partit ieħor. U niftakar mhux jien għamiltu għamilna partit kienu batu għalija grupp ta' nies, ma kontx fil-politika, għas kont qed nagħti każ, għax kont iktar moħħni fuq LinkedIn, u dawna kienu nies ta' żewġ partiti jew 3 partiti kienu nies imdejqin, imxebbajn, fis-sens li xtaqu xi ħaġa ġdida għall-pajjiż u perswadawni sa tajjeb u ħażin biex inkun il-leader tagħhom. Però l-verità qatt ma involvejt ruħi kif suppost għandin involvi. F'dan il-partit? Il-partit l-azzjoni nazzjonali. Naturalment, l-nis ma kienux preparati għassallu ma domi preparati li morru fuq partiti ħor ingorru, kemm ingorru, meta tiġi l-elezzjoni, il-partiti għandhom dik il-kapacità kbira li jerġgħu għajmu l-nies u jerġgħu. Il-fervur. Però l-aħħar elezzjoni kellhom vera voter turnout baxx u naħseb li l-elezzjoni li jmiss. Le, ma sa qed tinbidel. Ma sa qabel din l-elezzjoni. Xorta kienu polarizzati. Anki ta' l-elezzjoni konna polarizzati, imma kien hemm numru kbir iktar ta' nies li I don't care jew ma rridux nifutaw. U jista' jkun li dana qed jkompli jikber u eventwalment ma jikber ovvjament qed jikber notament il-għala għax iddhom iż-żgħażagħ il-moħħhom mhux fuq dawn l-affarijiet iktar. Nasib hija hemm ħafna raġunijiet varji. U għandhom iktar fuq xedew u dawn l-affarijiet kollha. Għandek iż-żgħażagħ li jaħsbu li l-politika apparti ma diżappuntati. Ukoll, eżatt. Il-tort anki tal-politiċi. Eżatt, imma jiena naħseb li iż-żgħażagħ fihom infushom huma dinatura idealisti. Ġifieri la darba naħseb ikun hemm qawwa politika li tipperswadihom isma' jekk taħdmu għal din il-qawwa politika, din ħaġġib ġejjieni, isbaħ, iktar eku, eċetera, eċetera. Nidubita kemm jaħsbu fuq il-ġejjieni. Ma nafx tajmin jista' jkun li ma jaħsbux, imma qatt ma ġratlek din li inti ma taħsibx dwar xi ħaġa sakemm tiltaqa' ma' bniedem jew ma' messaġġ li f'daqqa waħda tajt sekond, inti kif qatt ma ħsibt dwarha. Taf kif? U fik f'daqqa waħda tinxtel fjamma
li tispiċċa tiddedika ħafna ħin għal dak l-oġġett. Naħseb tiġri. U naħseb li bħalissa il-partit kif huma bħalissa ma m'għandhomx il-kapaċità li kellmu dik il-fjamma da l-lista taż-żgħażagħ assolutament. Mhumiex kredibbli ma jħassu kredibbli. Li weġġani huwa u ngħid, vera weġġan, naħseb weġġani li kulħadd wara kollox li naraw tant żgħażagħ qed jitilqu. Fejna, fil-lum ġit waħda, għarajt, dawk li kolli l-iktar nisa tqal, ġit waħda, tjera ma ġiex miegħek illum, għat li qiegħed il-Portugal. Portugal, mar waħda xellu dejda, għat li marru xtara post hemmhekk. Xfidda xtara post b'farm. Mbagħad ħdeħ għandu ieħor Malti, għalla ħajru, wara kemm hawn nies qed imorru sqallija jixtru għall-art. Il-Portugal hija vera interessanti għax il-Portugal għandi numru ta' nies li ħbib tiegħi qegħdin il-Portugal. U ma nixtieqx nagħmel riklam għall-eżodu ta' diaspora Maltija għall-Portugal, però apparentament il-Portugal tant hemm vantaġġi ta' taxxa għal nies li huma fl-intrapriża u jkunu startups. Ispeċ ta' inti mhux se ngħidlek eżatt iċ-ċifri x'inhuma, imma tant tagħmel sens għax inti l-ewwel pereżempju sentejn ma tħallas taxxa u mbagħad tibda tħallas taxxa la darba taqbel certu threshold. Allura inti bħala negozju ġdid vera jtik meta tkun minn barra Portugal, sewa l-inċentiva hija li daħlek biex tibda taħdem il-Portugal. U naf ħafna nies kapaċi li għandi 100% ċert li daw ħajkunu suċċess hemmhekk għax huma nies brillanti, kreattivi, ħabbrieka. Qed nitilfuhom aħna. Mhux hekk. Fimtik li tweġġek qed nitilfuhom. Plus il-proprjetar ħisa. Qed nitilfuhom aħna. Mhux kollhom kien il-proprjetar ħisa, imma fil-partijiet rurali. Mhux bħal sqallija l kemm hawn nies imorru sqallija. Imma sqallija ma sibx li tista' daqshekk tibni ħajja ġdida. Jekk ikollok speċjal naħseb id-dispożizzjoni tagħna, il-Portugal naħseb ħajappella iktar. Ġifieri jiena l-iktar nies li naf li marru l-Portugal huma nies tat-tip tagħna li qed ifittxu futur aħjar fejn hemm iktar meritokrazija u dawn l-affarijiet imma fejn jistgħu jagħmlu business u jinnovaw bla bla. Ma dan huwa kollu deb. Mitluf. Da deb aħna daw tfal tagħna, daw Maltin tagħna, tfal tagħna. Issa meta inti tara li daw qed nitilfuhom. Mhux hekk. Qed inġibu nies oħra minn barra li m'għandhomx il-kultura tagħna, m'għandhomx it-tendenzi tagħna, m'għandhom xejn tagħna. Mhux vera? Jien dik li tweġġani u jgħidu li razzismu xejn ma naħseb jiena f'din biċċa żgur li idealist u nħossni għalmenu bniedem nazzjonali jiena bejn Malti u barranni Malti rrid. Jien ma rridx nara l-Parlament tagħna mmexxi minn dem Indjan. Imma l-Parlament tiegħi mmexxi minn dem Malti u jħoss bħali. Jena naħseb li hemm vantaġġ li fis-sistema fuq qatt ta' bnadi, qatt ta' dimensjonijiet li fis-sistema jidħol dem barrani, jiġifieri. Minn dejjem konna. Eżatt, ġi Malta naħseb sawret dak il-mod. Dal-ammont, ma dejjem konna. Eżatt, naħseb li isir b'mod iktar ikkontrollat jew li mhux għax qed nitilfu mela ejja din l-industrija kollha nimlew b'nies li kienu Maltin u telqu. Bħalissa tinħoss li mhijiex qed issir baqal, pereżempju kif issir il-Kanada jew kif issir l-Awstralja. Aħna pereżempju konna għamilna ħabta nistudjaw il-possibilità li mmorru daw il-postijiet biex mhux ħaqdu jiddaħlu kif ġipu laħaq. Inti turi li għandek ċertu kapaċitajiet biex tidħol ċertu kwalifiċi biex tidħol u inti għalfejn ġej hawnhekk. Mhux beħsibek tagħmel. Trid tikkontribwixxi. Trid tikkontribwixxi. Issa din hija vera konverzazzjoni diffiċli għalfejn. Jiena naħseb li anke kulturalment meta jkollok influss ta' nies minn partijiet oħra tad-dinja. Kulturi oħra differenti, naħseb li tista' tissarraf xi ħaġa tajba. Naħseb li il-problemi verament jibdew meta ma naqblux fuq naħseb tmur lura l-moralità, ġifieri, ma naqblux fuq kultura ċentrali li kollha isma' daw is-sisin kulturali, daw irrid naqblu fuqhom. L-affarijiet l-oħra nipplagjawhom imma fuq daw ma nistgħux niċċaqlqu għax jekk nibdew niċċaqlqu fuq daw
ħajbda jitċaqlaq naqra kollox. U jekk m'hemmx qbil, mela m'hemmx identità, jekk m'hemmx identità, tibda tbati bil-qbil fuq x'inhu morali, x'inhu mhux, u naħseb jista' jkun li qegħdin naqra nilabu ma dak in-nar bħala pajjiż. Issa jekk nixtiex. Qed nilabu ma' miżin. Inti għandek miżin. Mhux hekk? Aħna saftitilu konna. Aħna ġifieri Malta tal-Maltin qegħdin hawn u l-barrani kien hawn. Dejjem kellna barrani u kellna bżonnhom u għandna bżonnhom. Biex noqgħodux niġibuha bi kbir, m'għandniex kollox aħna. Firri l-espertiż barrani għandu bżonnu. Ma konna hekk. Issa l-problema x'inhi? Il-problema parti li l-birth rate tagħna ġiet zero, anzi qegħdin minus. Ara x'naqsu. Għamilhom f'20 sena, għamilhom 30 sena. Ara kemm naqsu trabi, kemm naqsu nies Maltin. Daw kellna aħna bil-fors nġibuhom dan ammont ta' nies kellna bżonnhom biex naħdmu, naġibnihom minn barra. Daw li qegħdin isifru, jitilqu. Dak qed ikomplu l-iżbilanċ x'inhu? Ġejn hekk issa. Qabel konna hekk, ġifieri Maltin u barranin. Issa ġejn hekk. Jew għalmenu din hekk, jien ngħid hekk din hekk biex ma niseġġerax. Ma x'oqosna biex niġu hekk. Inna hemm jiddispjaċini nara. Ġifieri il-problema ġon hija kbira x'tinkwita li Malta ma ssir tipo Londra? Għax inti jiena li Londra ma tiltaqax ma' Ingliż. Le qabel konna morru biex naraw il-ġinġirin, issa xi morru naraw. Le, xorta ta' ġinġirin ġiri għax jiena kon naħdem ġo hotel. Għatmort Wembley. Mort nara l-naz Wembley. Wembley. Le, ġiri jiena mort per eżempju mort Albertin. Albertin huwa l-iktar punt tal-punent ta' Londra li huwa bażikament Bangladesh. Ġiri b'tempju tal-Hindus kollox. Biex anke Wembley. Insomma, postijiet li jien biex tajt istew, ma kienx xi ħaġa li kienet iddejjaqni, anzi kont noħu gost darba fil ninżel hemmhekk. Darba fil? Darba fil ninżel hemmhekk u ma nafx ismu. Imma meta jiena kont noqgħod Central London, kont noqgħod Victoria. Ġifieri. Differenti. Le, ma anke Central London biex tiltaqa' ma' Ingliż. Ċif. Bħalissa wkoll. Ġifieri niftakarni darba nindur kantoniera so kont nifittex datta li ħanut għatlu sma, sorry, which way to the old folks? Oh, my, u beda jkellimni bl-Inglis. U ħad xok, men. Zomma, xin, l-Ingilterra u jed bil-ħaq. Speċa, issa, imma Londra il-rota xorta d-dur, speċa il-kummerċ sorta d-dej, jekk titmur Buckingham Palace u tara l-kultura Ingliża fil-pompa kollha tagħha, tista' forsi tartikola x'inkwitak fuq preċiżament il-bilanċ. Il-bilanċ. Bilanċ, daqshekk sempliċi. Jiena jinkwetani. Il-bilanċ ta' poter imma ġifieri. Mhux poter, il-bilanċ anke tal-kompożizzjoni tal-popolazzjoni tagħna. Bejja ngħidu li niġu f'sitwazzjoni fejn għandek 40% tal-pajjiż huma Maltin u 60% huma barranin. Iddejjaqni. Dik iddejjek. Issa, ovvjament, qed inżommu f'moħħna f'din l-ipotezija li daw 60% hemm minnhom Pollakki Taljani, hemm is-Serbi, hemm l-Indjani, hemm il-Bangladesh, hemm il-Nepal, hemm il-Pakistan. Huma varjati ħafna. Għandek dal-kulturi kollha. Sewa. Kontra l-kulturi tal-pajjiż. Għalfejn tgħid kontra ma. Ma jaqblux, huma kulturi tagħhom kontra kulturi Maltin, kontra tifimniex. Eżatt, ma inti il-perċezzjoni tiegħek hija li la darba għandek daw il-kulturi differenti qegħdin f'kunflitt dan il-kulturi għad-dominanza. Il-kulturi tagħna se jinħolqu. Se jmorru l-kulturi tagħna, u mbagħad meta nibdew nitħaltu ktar u ktar. X'hekk, ġifieri sempliċi ħafna dina fejn sejrin. Jiena li inkwetani huwa l-bilanċ. Imma iktar ma li inkwetani mhux il-bilanċ qed li qedtek li nibdew minna xinkalla ninterpretawna ħażin. Jagħmlu jridu wara kollox, imma il-biċċa xogħol hija li ċertu x'inhuma jobs għandna biex qed tiġi kalmeza, ċerti jobs għandna bżonnhom hawn Malta, fil-ċerti barren għandna bżonnhom żgur. M'hemmx dubju li għandna bżonn ċertu ammont. Jiena l-idea huwa il-bilanċ, disbilanċ. Right. Dak li dejjani. Imma l-problema li jwaġġani li jiluma l-iktar ma se nħallu dan iż-bilanċ jikber, tifhem? Iktar se jkun diffiċli biex nirranġawh. U badda sekba tħarbet, insemma l-ħarab. U forsi issa nifhem, bħalissa qed
namel kif connect the dots, so connect the dots. Et niftakar speċa inti fil-bidu ta' din it-taħdida meta kont qed tgħidli x'mument emozjonali u ta' importanza storika anka personali għalik kien il-moment li aħna sirna nazzjon. U inti qed tħoss li issa dak li aħna sirna u dak li il-nazzjonaliżmu li mħabba l-pajjiż u għall-bandiera tagħna m'għadux daqshekk. Dik inkwetani jiena. U qed inkwita dak li intom tant ġilittu għalih. Qed jisfuma. Qed jisfuma u dik tweġġak. Ħafna. X'inha l-ewwel Malti. Understandable. U li ktejn inkwetani wada li iktar ma nħallu din il-problema u norqdu fuqha u nħallu għaddejja. Ma s-soluzzjoni x'inhi, Ġo? Soluzzjoni hija komplikatissima. Mista dik soluzzjoni xi Min fejn nibdew? Ħanibdew minn hawn. Inti meta għandek problema, inti jekk għandek problema hawnhekk, di problema ma tkun xi ħaġa waħda. Il-problema tkun ħafna biċċiet. Finti jekk inti min tista' tara il-problema holistika, b'mod holistiku, u tipprova tibda solvija, se tħalliha darba ħarbitlek imbagħad. Qed tifhem? Ġifieri ma nistgħux nibqgħu sejrin kif sejrin, u x'aħna bista. Għandna forsi għadna ma qomniex mir-raqda, jew minn dak li qed jiġri, imma inti tara x'inhi jiġri pereżempju Franza. Ara fuq Franza. Franza, il-gvern ta' Franza jinċentiva, imma ara fejn wasalna, jinċentiva l-nisa tiegħu biex ikollhom iktar tfal. Għax għaddej minn din il-problema, dik l-immigrazzjoni kbira li għandhom u l-problemi kollha li ikollhom illum Franza. Jinċentivhom. Hemm se jkollna naslu, jekk aħna rridu iktar dem Malti, il-pjesa qegħdin majna aħna. Il-birth rate qiegħda baxxa ħafna. Ma tiftakrux, il-papa tiegħek jiftakru. Jiena Bevin dak iż-żmien, meta konna dejna fis-64 nitkellmu fuq l-indipendenza, kien jgħajjarna rabbits, fnik. Ħabba kien ikun ħafna tfal u kellna birth rate qawwija. Dik il-birth rate issa din majna sana, għandna ġejna l-iktar fl-Ewropa titkellmu, dinqas majna din, mela fil-li plus, fil-li ġejna majnas, il-miżin nieżel. Di situazzjoni irriduha jew ma rridux, naqblu, jekk irriduha rriduha. Imma irriduha jew ma rridux, qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet, jew kulħadd jibża jitkellem għax għax inti razzist, x'in ma tafandux x'ażamet. Jien nazzjonalist mhux politika, nazzjonalist irrid il-pajjiżi, jħobb il-pajjiżi. Jiena rrid pajjiżi jmexxi il-Maltin, jien ħobb il-Malti. Mhux qed il-barrani nobodu, għandi bżonnu. Għax jiena ma nxax ikolli kollox dal-pajjiż. Għanna bżonnu, imma marriċ il-maġġoranza li jena nispiċċa minoranza ġo pajjiżi, dik li marriċ jena u tweġġani. Jista' jkun imma li il-Malti li jissawwar fl-identità li għandu llum minħabba l-eras kollha li jgħix minnhom ta' ġenerazzjoni differenti, fil-fatt il-kunjomijiet tagħna uħud minnhom Taljani, uħud minnhom Ingliżi, uħud minnhom Arab. Dak aħna. Dak li qed ngħidlek. Jista' jkun li imma qatt tikkunsidrajt li dan l-influss ta' immigranti li huwa bl-ikbar fl-istorja tagħna qatt ma kellna influss daqshekk rapidu u volumus. Jista' jkun li dan l-influss ħajsawwar il-ġenerazzjoni ġdida tal-Malti. Nisawru kif? Billi permezz ta' interazzjonijiet sessuali. Ikun hemm mistoqsija f'liema punt dak it-tiswir fl-evoluzzjoni tal-Malti x'inhu il-Malti ma jibqax Malti. Dik il-mistoqsija li wasalna diġà għax il-bilanċi għadek issa maħniex il-bot. Inqas ma jkollna birth rates, u inqas ma iktar ma jkollna nisimutu inqas jitwiddu, hemm se naslu għala għax għandna bżonn li nimlew il-vojt li teħalli nuqqas ta' births li għandna. U dal-vojt bil-forsi nimlew bl-influss ta' nies minn barra. U dak li ġranna, għamil kalkolu żgħir. Nagħmlu kalkolu żgħir. Morru lura 40 sena. Għax minn hemm bdiet, taqgħodx timmaġina li għandna llum għax ġejjin ħafna minn barra. Ija biss għax għandna ngħidu għandna progress u għandna bżonn il-barranin, li mu veru xejn. Parti vera.
biex ma naseġġarax. Ma hija morru lura meta bdiet dina 30 bejn 30 u 35 sen ilu. Għalqini li tabib 55 sena. Jew 55-56 years. U di rajta tiġri. Fej qabel kien ikonna 4-5-6 tfal. Umbad bdiet ngħidu l-moda, bdiet il-tendenza li ngħidu lin-nies illa kemm intħanżir, għandek 5, għandek 3, għandek 4, mela inti m'għandekx television id-dar. U bdejna bil-mod il-mod tidħol it-tendenza li naqsu it-tip ta' mod ta' tfal. Issa immaġna mur lura 40 sena. Ara kemm nies kien ikollna iktar Maltin f'daw l-40 sena kieku bqajna nitwiedu kif konna bej wet u ieħor. Mela jien ngħidu li kull familja f'dak iż-żmien kien ikollhom 4, average, ngħidu average. F'40 sena twildu mela isu average ta' 1000 inqas kull sena. Mela għandna qed nitkellmu fuq 40,000. Dawn 40,000 sa dan iż-żmien kieku żewġu u għandhom it-tfal li għandhom forsi 20-30 sena. Mela qed nitkellmu fuq 100,000. Mela 100,000 minn nies li għandna llum li ġew minn barra m'għandni bżonnhom. Għax għandna l-Maltin jaħdmu minn flokhom, ma m'għandniex. Issa iktar ma dil birth rate se tibqa' nieżla, iktar se jkollna bżonn nġibu nies minn barra biex jimlew it-toqob li qed inħallu dan in-nuqqas. Però mhux każ li Mhux vera ma għamek. Hekk qed nagħmel ħażin ngħidha xi qed nirraġuni. Qed nipprova tifhimni. Nifhek imma fl-istess ħin hemm ixu ta' il-Malti li ċertu x-xogħlijiet ma jixtieqx jagħmelhom. Ġifieri għandek Maltin li fl-industrija tal-kostruzzjoni ma jridux jaħdmu. Ma da issa tinsix, issa da. Ma anka għax il-Malti elevaruhu. Il-pożizzjoni finanzjarja tal-Malti tal-lum mhijiex il-pożizzjoni tal-Malti 20 sena ilu. Mhux eżatt. Għandu l-għażla l-Malti l-lum. Plas li eduka ruħu, iktar professjonisti. Imma għandu l-għażla fiċ-ċokon tiegħu. Qabel konna daqshekk. Mela daqshekk ma sawx kollha jkunu tal-istess livell. Alla kien ikollok ħaddiema tal-construction, mhux ħadd ikollu l-istess edukazzjoni. Issa li ġejna daqshekk. U għandna ovvjament iktar għandna nies issa li morru għall-education u l-affarijiet kollha. Ma dawn tlifnihom. Dak li rid prova ngħid. Mhux qed ngħid kontra l-barrani, il-barrani għandna bżonnu. U hekk se nibqgħu sejrin hekk, iktar se jkollna bżonnu. Lina li jdejjaqni mhux li għandna bżonn il-barrani, li għandna niġi dominati bil-barrani, dik id-dejjaqni. Mela hija kwistjoni ta' poter, kif sejtek fil-bidu, hija kwistjoni ta' poter. Dik li qed tinkwitak. Jiena dan huwa argument vera diffiċli għalija, huwa dibattitu vera diffiċli. Diffiċli anke biex tifhmu biex tispjegaħ ta' diffiċli, imma dik il-verità. U għax huwa kumpless għalija. Mela jiena ħdimt ħafna mal-immigranti, jiena meta kont naħseb. Ma fx 15 sena ilu, insomma, kon naħdem dar il-lidna, insomma, daw kienu residenzi li juhdu ħsieb żgħażagħ immigranti. Wan bidlet li ħajti. Naħseb, waħda mir-raġunijiet li ma bqajtx daqshekk superf, naħseb kienet illi l-tqajt ma' nies li għalla jinsaw il-flok u tara għanna da mixi bullets u titgħallem kemm hawn min fil-ħajja vera bata. U bnejt ħafna rapporti sbieħ ma' daw in-nies, ġifieri anke meta kont noqgħod Londra, kont noqgħod ma' nies mis-Somalja pereżempju. U kien hemm uħud minn daw in-nies li l-Malta kienu jħobbuha, ġifieri 10 darbit iktar mill-li kont inħobba jien. Li għalihom li kienu ġejjin kienu persegwitati f'pajjiżhom u li joqogħdu sa Santa Venera ġo kamra ma' 8 minn nies li jeklu għandna dan ir-rost tal-Unjoni Ewropea kien ħażin pesti li kollna niklu għandna kollha mill-istess bur ma' bili. Għalihom dik kienet il-ġenna tal-art. U kellhom gratitudni kbira għal fatt li aħna demokratiċi u ma nippersegwitawx. U kienu jħobbu l-pajis, huma kienu patriotti iktar minni. Allora lija, mbagħad meta straight and plain, kien hemm uħud minn dawk l-immigranti li nippreferi kolli lilhom bħala ġirien tiegħi minn ċertu Maltin li jinħoss li ma jirrispettawx il-Malta daqs kemm jirrispettaw dawn l-uħud. Issa ovvjament jiena il-problema ċentrali tiegħi
f'dana kollu huwa di jekk ma nistgħux naqblu fuq ċertu parametri importanti tan-normi x'inhuma. Sewwa, jiġri la darba ma mbagħad dak u ma nafx kif nistgħu naslu għalija, ġifieri hija verament komplessa, ma la darba nistgħu naslu fuq outline ta' moralità. Mbagħad naħseb minn hemmhekk nistgħu nimxu l qudiem. Il-problema għalija tibda meta jitlu kulturi li pereżempju in-nisa jimminawhom, jew jitlu kulturi fej il-vjolenza okej, jew jitlu kulturi fej l-iġene mhijiex priorità għandna u tkun tgħix ġo blokka u jgħixu taslima kien hemm dal-aħħar flet 40 ruħ. Huma m'għandhomx għażlu. Le, hemm ċertu toroq buġibba ta' Romu għandna tgħaddi u di ma nafx kif l-istat mod jagħmel xejn dwarha, tgħaddi u tara galleriji b'40 saqqu barra. Għalfejn għandu 40 saqqu da, mhux ovvja għalfejn. U bad bil-lejl ma jkunux hemm dal-40 saqqu, u bad bin-nar ikunu. Ta' x'qed jagħmlu da ovvjament il-living room qed jimluha saqqiet, jordu kollha. Jiġifieri. Meta tħallat ħadam oħra. Jekk forsi tista' tgħinli. Napprezza li inti qed tajt għax l-immigranti huma żewġ partijiet. Għandek il-parti li qed tajt inti li dawna jkunu fi gwerra ta' pajjiżhom maħqurin u da kollu. Ma mhux dawk biss ġejmata. Ija, bla dubju, bla dubju. Inti qed raġuna fuq daw, ma mbagħad għandek daw ukoll li huma l-economic migrants. Imma daw ġejjin propju għax aħna għandna toqob. U t-toqob tagħna ġejjin. Daw li qed nitolbuhom jiġu. Da toqob tagħna ġejjin minn naqqas ta' birth rate li tikonna. Sewwa. Li ma ġietx illum, ilha ġejja 30 sena. U mhux se nirranġawha mill-lum għal għada, jdu 40 sena oħra rridu biex nagħmluha. Ferra kemm ma tiridu mbagħtu biex nerġgħu jekk irridu. Ma nafx jekk irridu li aħna nibqgħu kmandi ġo pajjiżna, aħna Malti, idu nibdew minn x'imkien. Imma da mhux se nsolvuha mill-lum għal għada, jekk kien il-problema ilha ġej 40 sena, biex nirranġan li 40-60 sena. Ġifieri iktar ma nħalluha tikber, se tkun iktar diffiċli biex nirranġawha, jekk irridu nirranġawha. U se tkun iktar costly. Much costly. Imma qasbdejna. Ma min qed jaħseb fuq dawn hawn xi ħadd qed jaħseb. Hawn xi ħadd qed jaħseb fejn sejrin. Naħseb mhux ġifieri jien mhux neċessarjament qed naqbel miegħek li din hija problema. Laqsi li dak għaxek taqbel solvejna l-problema. Ma solvejniex il-problema qed nibdew nidentifikawha. Eżatt, niddiskutuha. Imma xi ħadd qed ngħidu sew, qed ngħidu ħażin, xi ħadd se jagħtika x'kien jiġri dal-pajjiż fejn sejrin, fejn se naslu. Irridu naslu fejn imma rridu nafu fejn irridu naslu għalmenu. Jekk irridu kulħadd ikun fejn nafi. Metropolitan. Minn Bangladesh, għaret, ma nġibu nissi kollha minn Bangladesh. Jekk idu kunnu kollha minn nġibu kollha imma kiridu taħrit, nġibu taħrit, jekk għandna jridu naqpaw sovrani f'pajjiżna aħna bdedem Malti, saħalli nidħaltu wkoll, ma jekk fil-maġġoranza tagħna rridu li dan miżin. Flok aħna nkunu għaw ħadd ikun għaw, aħna l-menu nkunu naqrek, għaddaqsek. Ma niżli. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa bro. Il-mistoqsija naħseb taf x'inhi? Il-Malti x'inhu? Min hu il-Malti? Il-Malti huwa il-persuna li twilet minn omu missier li dejjem għaw, jew il-Malti huwa bniedem li jħobb il-Malta, bniedem li miegħi jaqsam il-valuri, bniedem li għandu x-xewqa li jara il-pajjiż jimxi l-qoddim. ħanamillek emenda, mhux emenda, nemes ħsieb żgħir. Pereżempju jien niftakar meta kont iżgħar kont nħobb il-futbol u kont nara t-tim tal-futbol Olandiż li daw l-istilel tagħhom kienu Gullit, Frank Rijkaard, kienu mbagħad iktar tard Seedorf u Davids li daw kienu ovvjament bla kellu majnejhom blu kienu suwed. Issa
Għalija daw kienu Olandiżi. Imma forsi kien hemm żmien fl-istorja tal-Olanda fej il-ġenituri tagħhom, in-nies ma kienux jarawhom Olandiżi. X'għamilhom biż-żmien Olandiżi? It-twelid fil-pajjiż. It-twelid, allura dak ir-raġunament, allura qed ngħidu dak ir-raġunament. Allura qed ngħidu jekk ikun hawn kopja mill-Bangladesh u tagħmel baby għaw Malta. Malti dak. Ma dak Malti, u inti f'dak il-punt. Dak l-outcome għalik tajjeb. Imma demmu dejjem jibqa' Bangladesh. U jekk tinqara xi ħaġa u Malta, mhux se jkun Malti żomma, huma Bangladesh għax id-dik tiegħu hija minn Bangladesh, nissiruhom minn Bangladesh. Ġint qed tibża li ħaniġu f'sitwazzjoni ta' ghettos kif kien pereżempju New York qabel meta kellek l-Italjani ġildu mal-lut. Laqa serit ngħidlek Ivan, fimni I can't predict the future. Right. Li nista' ngħidlek huwa sempliċi ħafna. Ma nixtieqx li jkun dak il-futur. L-infutur, fej qed nikkompetu għal-poter bejn il-dmija. Li il-bilanċ bejn il-Maltin u l-Barrani, jew id-dem Barrani, ma ikun il-maġġoranza tiegħu ġo s-saħħa tiegħu tkun fil-Malti. Jiena rrid il-bandiera tagħna Maltija tibqa' fil-quċċata tal-arblu. Mux titla bandira tal-Bangladesh jew ta' Nairobi jew tal-Indija. Imma dan huwa inkwit li ġenwinament beżdak għax. Naħseb kif qed nitkellem. Naħseb iż-żejjed. Le, fis-sens. Skużaj ħassejt li banalizzajt il-konversazzjoni. Le, li rrid insaqsik. Qed nitkellmu niddiskuta, għal ħares naqblu kienet. Li rrid insaqsik huwa kemm taħseb huwa ġejjin ikredibbli għax ħanerġa' nuża bħala ġejjin ikredibbli li niġu f'sitwazzjoni fej titla l-bandiera tan-Nepal tipo fuq Kastilja. Kemm aħna l-mod bil-mod. Jien ma naħsibx li jiena ġol ma jaħsibx li hija fattibbli. U nerġa' nipponta lej pereżempju Franza li dew għandhom ħafna nies mill-Marokk. Ma xi problemi għandhom il-problemi, bla dubju għandhom il-problemi. Ma fejn għandhom il-problemi. Għax qed jaraw il-problema tikber. Issa ġejjin biex jikkontrollaw dik il-problema, issa diffiċli. Fem xi rid ngħid? Issa biex jikkontrollaw dik il-problema, il-gvern Franċiż qed jinċentiva lin-nisa Franċiżi biex ikollhom iktar tfal. Farra fiex wasalna. Biex jipprova almenu jibbilanċja ma' hekk inti ġib 1000 u ġibu 1000 u da jieħdlulek 4000. Il-bilanċ se jibqa'. Imma b'xi mod dal-kosmopolitanizmu jiffunzjona f'ħafna pajjiżi mad-dinja. Ġiri l-Ingilterra minkejja li xorta li għandha f'kull kantuniera tal-belt kapitali tagħha ħanut tal-Pakistani biddillek għandna id-depp għal-flus, tat-taxis. Ma taf kemm għandhom problemi wkoll, Il-kosmopolitanizmu dejjem iġib problemi, sawa, għax u naħseb jiġi minn biex imor lura taħdita tal-konservativizmu li ma naqblux fuq moralità, għax kull kultura jitnissel minna setta morali differenti. U jekk inti, per eżempju, qed ngħidlek kont noqgħod mas-Somali, kont inħobbhom, ħafna kont inħobbhom u kont inġib ħafna magħhom u imma per eżempju kont narhom jibatu t-tfal il-mużew tagħhom, id-duksi jgħidula, alla bil-velu minn daw 7 snin, biż-żobb ta' velu. Biex kienet għalija kienet heartbreaking kon naraw, kon nipprova nkellmu dwarha u ma kienx ikun irid jifhem. Jiġifieri, il-kosmopolitanizmu minħabba daw il-divergenzi x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, dejjem ħajġibulek il-problemi u tu tikber it-tribe mentality. Ġiri, dak huwa ġenwinament periklu. Ġiri, issa kont qiegħed Londra, kombinazzjoni speċjali hotel tal-Maltin, kombinazzjoni, u qed jgħidu li u huma kienu Maltin, ġiri, u minnu jaħdem għal xi ħadd li missieru jew nannuh kien wieħed minn daw il-gangsters ta' Soho, u kif beda jitkellem, speċjali kien jitkellem ħafna in a very tribalistic mentality li aħna l-Maltin. Konna nibżaw għal xurxin u minn iżabbab ma' Malti wieħed iżabbab ma' kollha. U għallilhom il-ġurnata l-istess bl-Albaniż, l-istess biċ-Ċiniż, biex this tribalistic mentality is a very real possible outcome. Dik tinkwitani. U naħseb kif nelbuha huwa u din vera mhux se toġbok ġifieri ostja li nsibu
Yeah, this is a dirty word for Joseph Muscat, but it's integration. No? Integration, femmi, ħana ġew morru l An intelligent way of integration. Da so- ġew morru, eżatt, jinetlek, il-barrani dejjem kien aċċettat fil-mana u dejjem integra ruħu. Kena ħafna Malti miżewġin il-barrani, u tsiwi, kien miżewġ Ingliża, so what? Ma konna fiċ-ċokon, dik li maħnix naraw fi xuxi, mux qed naraw di sakki bredda sek, fiċ-ċokon ma jimportax. Di naqbel miegħek. Għanna bżonnom nintegraw, qed naqblu. Ma minn dejjem integrajna. Fimx irid ngħid? Imma ma integraw, hekk ikollok pereżempju ħanna nagħmilha mod ieħor. Ejja ngħidu li il-popolazzjoni tagħna tkun 500,000 barrani. U f'dak il-każ. U 300,000 Malti. Illa bil-mod, hemm xin. Kif se nintegraw? Għajli kif se nintegraw? Solvi. Ma m'għandix fucking tweġiba, bro. Appunto, ma di l-verità, ma di l-realtà. Huma numri. Le, di l-realtà mixin, aħna qabel ma konniex dal-izbilanċ li għaw illum, mixin. Maħniex il-bot. Maħniex U il-bot. l-problema jaffer mikbar, Ma jaffer nitkellmux- miktar sofistikata, għax meta tnajdu l-barranin. Il-barranin mhumiex għalla grupp monolitiku. Ejja, appunto. U ma multikulturali bejniet. Tiġi, mux qed nitka illum, aħna taħħasu 20 sena oħra ta' u li dal-izbilanċ fl-aħħar 10 snin ġi, l-aħħar 12 sena, 13, ma ġiex il-biraħ għallum. Mela, ma tibqaw propagated għal 20-30 sena oħra. U għajdi sin situazzjoni. Jekk nibqaw sejri, hemm bil-kelma jekk. Jekk nibqgħu sejrin f'din id-direzzjoni. Jew jekk irridu għax jista' jkun hawn min irida. Jiena Joseph Muscat. U ma nideqx ngħid mal-poplu ma jien ma rridix. Ma nixtieqx. Jien nixtieq li aħna nkunu il-Malti ikun sovran ġo pajjiżu u l-maġġoranza miegħu u l-integrita. Ma ġara xejn li jkollna l-barrani u għandna bżonnu l-barrani. Aħna m'aħniex kollox m'aħniex id-dinja, m'aħniex l-intelligenza, għandna bżonn ċerti trades u kollox. Imma xorta nipreferi li kum Malti flok barrani u xinu. Jena fil-biznis tiegħi ġejni iktar barrani minni Malti. Għax ma sibx. Anke biex t-kellim ma tifhem, kollox jgħidlek yes u jkun kollox no. Ma tifhemx. Kollox yes jgħidulek ma tkun no. U tibda salli minn flokom. Importanti, ġosptar di, kostja. Ejva, ma fek irrit jena, nipreferi Malti, ma sibux. Jew tal-inqas barrani li qabel ma jiġi Malta tagħmillu test għalla tal-Ingliż u tgħidlu isma' jekk m'għaddejx bit-test tal-Ingliż għalla. Testa li nġibuhom bl-ajruplani għedin. Ħalek fuq xiex naqblu jena inti li għaw volum wis kbir biex is-sitwazzjoni tista' tiġi ġestita b'mod li. U dak il-volum se jkabbar il-volum. Dik li m'għandix nara jina u inti. Dan il-volum se jkabbar dan il-volum. Għax neħu ta' neħu qed jonqos. Dik l-inkwitti għaj. Yes. Kieku per eżempju jiġu 500,000 minn barra u jiena nġib 700,000 Malti, m'għandix problema, jien maġġoranza. Ma jien ma rridx li l-dem tiegħi jsir maġġoranza barra, ma rridx. Ma ndejaqx nejda, jgħidu li jridu. Ma ndejaqx nejda, għat ma ndejaqx nejda naħseb jien, forsi jena zbaljat. Ma jek jien zbaljat, għad li inti fejt tasal. Għad li xie trid, kif sa tasal għalija. Jien naħseb l-ikbar periklu li għanna aħna. U ftit ħsib dwar da kolli għattajt, inti mill-analizi li nista' nagħmel hekk bħalissa li qed nisimak. Hija li peress li aħna m'għandniex identità nazzjonali, għax l-ewwel għamilt li qatlek isma' ma l-Olandiżi ara kif kampaw. L-Olandiżi jafu eżatt minn huma. L-Olandiżi jafu eżatt x'inhuma l-valuri tagħhom, x'inhuma t-tradizzjonijiet tagħhom, jafu x'hemm bżonn tippreserva fil-kultura tagħhom, jafu minn huma fil-kuntest tal-bqija tad-dawl affarijiet jafuhom kollha. Aħna peress li ma nafuhomx ġew l-affarijiet li hija vera diffiċli twieġeb il-mistoqsija il-Malti minnu. Il-barrani ħasba vera diffiċli biex jintegra fil-kultura tagħna, għax il-kultura tagħna għad aħna stess la nifhmu x'inhi konna qed ngħidu l-ewwel l-arkitettura tagħna flok qed nippreservawha qed inkisruha. Kissirniha. Allura il-punt ta' referenza għalija bħala barrani biex ngħid isma' kif ħankun Malti. Għas jafu weġiba Ġon Mallija, jafu weġiba Ittali. Issa anke problema li għettajt inti,
integrazzjoni, tinsiex li dana mux, aħna jistaw li forsi irridu nintegraw, u ma jridu integraw. Jew imorru jgħodu klens, ġo postijiet għal-jom. Kif edin jamlu. U naturali li jamlu. Id-dinja kolla tkun hekk għax qed tmur l-Italja, tara postijiet bħal Verona li saru kollha tal-immigranti tarojna darba mort ma wieħed u għadejna minn triq bdejn nibża. Għax ħlif immigranti kolla bendej konna, għadkux ta' fejn timixi. Ma li rrit ngħid jiena parti li inti għandek dawna mbagħad jaggruppaw u joħdu lek area kollha sħiħa ġifieri il-Maltin jiġu spostjati. Il-valur tal-bini tagħhom se jaqalu, ikollhom jmorru x'imkien għax ma jqogħdux f'dik l-ambjent. U dan l-ambjent qed jittieħed minn dawn in-nies. Imma dak għax għandna nuqqas ta' regulation tal-biża'. Jiena ngħidlek. Dik hija problema. Jiena qed ngħidlek li hawn xi ħadd li qed jaħseb fejn mixi sa fejn iridu naslu. Imma in terms of housing hekk irridu affarijiet tagħna. Erba' tim oħra nkun mejjed u ma narax u laqas nisma'. Isma' qed titkellem. Ma rridu li tfal tagħna kif iridu għandna mulha mod ieħor. Inti tfal tiegħek, it-tfal tiegħi, it-tfal ta' daw, kif iriduhom? Ta' sekk id-domanda. Sempliċi ta' sekk, kif irriduhom it-tfal tagħna? Issa irridu kollox jibqa' dej marriħ. U jiġri xieġi it-tnejjek. Jiena mejjed inkun. Ikolli nistqar li jiena il-preokkupazzjonijiet tiegħi fuq il-ġejni ta' tfal tiegħi la darba ma nkunx hawn fuq Malta. Forsi qed inkun miopiku jien, u mhux qed ninduna xi problem li qed jinħolqu għax di tal-ghettoization u di tal-criminal groups forming out of the necessity for survival is a real thing. Anka l-Maltin għamilni meta morna għala Soho tipo darna l-għala. Speċi dik hija problema. Imma il-problemi tiegħi. L-Awstralja. L-Awstralja, imma naħseb l-Awstralja kollha pjuttost ċivili. Ma mhux qed ngħidlek għamilna ħażin. Xorta għamilna l-ghettos tagħna. Soho rajt. Le, inti tara l-ħażin, ma xorta l-Awstralja għamilna ghetto tajjeb, il-Kanada għamilna l-ghetto tagħna, li rid ngħidlek jiena id-dem tagħna l-Maltin, mhux tagħna ta' kulħadd, jiġbed u jagħmel ghetto tiegħu. Bir-regoli tiegħu, ma mhux dak li tiġi. Li hija xi ħaġa. Issa tinsiex ta' Li-ghetto għalija huwa problema meta qed ikser liġi, meta il-Malti mhux f'daqqa waħda ma jistax jidħol f'pajjiżu stess biex hemmhekk tibda problema. U l-problema ikbar, għax aħna żgħar. Hekk qed nitkellmu l-Awstralja taf ta' xi xini, inbidi kollok ghetto min qed ikasa. U nbidi tmur l-Ameriku għandek Soho, dak mhux biex daqshekk, u aħna x'għandna għandna daqshekk biss. Kemm il-ghetto se ndaħlu aħna. Għanna anki minn hemm nibdew aħna kull ma nirraġunaw kollox, kull ma nirraġunaw, irridu nirraġunaw mill-kobor tagħna. Mill-kobor aħna pereżempju ħansemmilek ħaġa li żgur ta' miegħi, it-traffiku. Infaqna f'għaxar snin 700 miljun biex nirranġaw it-toroq. Sabiħ. Tieħu gost tara toroq sabiħ, imma nsaqsik domanda, aħjar minn dik it-traffiku llum jew le. Saqsik domanda, sa rispondi li mhux se ngħidha jiena. Le, t-tweġiba hija dak li taħseb hu ovvjament li jaħseb kulħadd li tkun alla fl-ispazju. Ma biex imma iċ-ċokor tagħna aħna maħniex ta' plastisin dal-pajjiż biex u kemm trid karozzi ma x'imkien xi ħadd x'imkien irid jieħu deċiżjoni. Issa xi deċiżjoni ma nafx, mhux se nsebbiha waħdi ġewż Muscat. Imma soluzzjoni irid ikun hemm u dis-soluzzjoni se tweġġa jekk tagħmilha. Isma' terġa' toħroġ għall-politika se tagħmel. Ma jridunix għax-xieħ. Min ma jridekx? Mhux ovvja llum insa ma jridux xogħol. Insomma parti. Ma nafx. Ma li kieku żgħażagħ iriduk. Nidħolha ta' filgħodu. Vera? Nħobba. Ma nħobba lek għal da qed ngħidlek. Sewa. U kieku toħroġ ħalkunu sinċera, jiena li kieku noħroġ jew nħobb il-politika għax jien ma nixtieqx nara l-pajjiż diversi sferi sejjer kif inhu sejjer. Sempliċi daqshekk. Issa ovvjament inti biex biddilha tkun xi ħaġa kollok saħħa u da kollu, milli tkun hemmhekk. U kieku toħroġ f'liema kuntest toħroġ ma' wieħed mill-partit il-kbar, terġa' tipprofetta lill-partit. Le, jiena l-prinċipi tiegħi qatt ma bdilthom. Ġifieri tajjeb u ħażin dak li nemmen. Sewwa. Kiena konservattiv, se mhux ġo partit konservattiv. Mhux se noqgħod inbiddel sempliċement biex nitla', m'iniex dak it-tip. Jien għandi l-prinċipi tiegħi tajjeb u ħażin immut għalihom. Dasek.
as sempliċi as that. U qatt ma bdiet jiena prinċipi, anki meta għamilna t-telet il-prinċipi tiegħi dejjem li kienu baqgħu. Għax nemmen fihom. Issa tajjeb u ħażin. Sorry, nemmen fihom. U lest li mutar, kif kont lest li mutar jom ta' ġedi tal-indipendenza, għall-Ewropa ma ġeddiġ daqshekk. Għal-kem kont ma għall-indipendenza vera s-sugrajt u tajt ħajti. Tant jetlek, kont s-sugrajt il-professjoni tiegħi. Tlaqt il-kodba kolla, ħabba l-indipendenza, fajt juhu ġismi nikteb u niġi għall-indipendenza, u kiku reparatorju ma ġiġ f'Novembru, minix tabib. Ta' sa' kienet il-verita, għodna xabar biex nejt kem kont bravu, il-verita. U jina tweġġani nara dik il-bandira li teleten fuq, u l-bandira Ingliża nizlet u għamluwa romblu. U tfajni għalem, illum qed nara bnada roħra tilejn u jieħdu post il-bandera Maltija. Le, John, jimma ma ċettajx dik, dispjaċini. Għajdu li tridu fuqi, ma naċċettajx. U jdispjaċini li nara l-Maltin daqshekk cold-blooded u ħadd metikas fej sejrin. Fejridu naslu. Ma taħsibx li għajdu min jitkellem. Problemi kbar. Mux għed min qed jara l-bot. Min qed jara l-bot. Min qed jara 20-30 sena oħra se jiġri minna. Min? Jien dak jinkwetani, ma nkunx hawn. Ara, jiena ma naħsibx li ġiri jiminix kredenti li jista' jkollna anka għax bħalma saqt l-ewwel ma narax il-barrani bħala grupp monolitiku li daw f'daqqa ħorganizzaw ruhom u ħajformaw stat fi stat tal-barrani kollu bandira u telep il-tana. Nara problemi oħrajn. Ġifieri nara problemi kbar ta' ambjent, nara problemi kbar ta' governanza, ta' onestà, ta' ġerarkiji, partikolarment kważi unikament fil-ħajja pubblika li huma kompletament li inti daw il-ġerarkiji biex titlaħħom tkun m'hemmx meritokrazija u dawk huma istituzzjonijiet li jkunu mibnin minn ħafna nies li mhux suppost qegħdin hemm u jikkawżaw ħafna problemi sistemiċi. Inti l-business tiegħek xara bibek jekkux il-kuġin tiegħek jew il-kuġin għandna ta' driver jew jekkux ħajvotalek. Inti l-business tiegħek tasal l-aqwa nies għall-aqwa pożizzjonijiet, is-supplier tażlu għax għandna tak l-aqwa prezz u l-iktar forsi l-aqwa terms or whatever, imma żiltu għax l-anaħħari tiegħek huwa li l-azienda tiegħek timxi l-qudiem. Issa jiena għalija l-ikbar problemi li għandna huwa li l-istat mhux qed jiġi mmexxiek. Mingħajr Dik importanti li qed issa. Meta tqabbel dak li qed inti li jiena fil-business tiegħi ma nistax noqgħod nagħti każ għax dak hekk u dak l-aqwa, din hija l-problema kbira li għandu dal-pajjiż. Li dan huwa pajjiż żgħir, ibda minn hemm dejjem, da pajjiż żgħir. Mela, the people who matter, the minds who matter are few. Maħniex l-Amerika, maħniex il-Kanada, qed tifhem maħniex postijiet kbar fejn għandek ma nafx kemm irjus. We are small. U ma jistax ikun minn dan il-pajjiż żgħir naqpaw ninfirdu bejnietna. Jirdak ma nagħmlux għax nazzjonalist u da ma nagħmlux għax laburist u da. Jiena I need the good minds, jiena għandi bżonn kulħadd. Fim xirid ngħid? Di kriżi kbira li għandna f'dal pajjiż li għandna ħarsu lej it-tessera, iż-żewġ partiti titkellem, inħarsu lej it-tessera mhux lej il-moħħ u l-kapaċità tal-bniedem. Issa mbagħad tidħol ukoll naturalment ir-responsabilità tal-individwu. Għax hekk jiena għandi twemmin laburist. U gvern nazzjonalista għamilni xi ħaġa f'xi bord, jew mbagħad tittara il-karattru tiegħi responsabilità tiegħi jiena naġixxi fl-interess tal-pajjiż, mhux tal-partit. Fimx irid ngħid, imma aħna daqshekk kolti hawnhekk. Qegħdin nagħmlu użu mill-mieħuħ tajbin li għandna f'dal pajjiż. Jew għadna bil-mentalità stupida ta' ridikola għax dak abjad, għax dak blu u dak aħmar u kollox aħmar u kollox blu. Ma tistax ta' pajjiż żgħir, m'għandniex in-nies. We don't have. Ma mhux vera fejn. Naħseb hemm dik il-problema. Kbira dik kbira, għax inti tinsix daw in-nies li jmexxu l-pajjiż, il-politikanti jieħu l-parir tagħhom u l-policy u l-parir. Imma daw huma n-nies li għamlu l-istituzzjonijiet li konna nitkellmu fuqhom,
U inti ma tistax ikollok istituzzjoni tiegħu ħomor jew blu, ma tistax. Ta' pajjiż żgħir għandna bżonn il-kulħadd. Għandna bżonn l-imħuħ ta' kulħadd. Kull min jista' jagħti l-kontribut tiegħu għal dal-pajjiż. Anke se nibqgħu vera pajjiż tal-ġaħan, għax hekk qed ngħidu. Mela, ismani, trid ngħidu l-istorja tal-Vitals malaj biex nagħlqu, u mbagħad għandi xi mistoqsijiet tal-Patreons. X'aħseb? Nodu sada. Tajjeb għalik. Ifhem, ma tidirx li qed majna, ġifieri kważi qed narak titjib mal-ħin jiena. Mela, naqrilma, ħanieħdu pawża żgħira għax il-borza tal-awrina ta' Matthew ma waslitx. Naddu issa għal sezzjoni patruni jistaqsu flimkien ma' Josie, bl-sponsor tal-lum ta' din is-sezzjoni huwa fil-fatt il-Browns, partikolarment il-Fitbit li huwa programm ta' 12 il-ġimgħa fejn inti tingħata gwida ta' kif għandek tagħmel eżerċizzju fil-fatt ikollok 3 sessions u jkollkom bro fil-ġimgħa ma' trainer, tingħata wkoll dieta, fil-bidu jkun hemm health check, fl-aħħar ikun hemm health check biex tara x'nu l-lipid profile tiegħek, tara t-sokkor u ħwejjeġ din ix-xorta. Hija esperjenza li tagħmel ħafna ġid, nistqar bidweja kbar li Julian għamletlu ħafna ġid l-Agost li għamletlek ħafna ġid Julian. U hemm differenza vera kbira fil-qada, fil-xeħta, ma nafx kif kien id-diskrifik Julian. Kif kien id-diskrifik il-wejza? Maħlul? Xaġek, madux maħlul. Meħjut. Le, mux meħjut kienet. Xi maħlul naf li kienet. Soba, bizmin is-soda ftit. So, patruli jistaqsu, Fitbit, jekk inti qed fittex biex ittejjeb ir-relazzjoni ma' saħtek, bla dubju huwa l-programm għalik. Insomma, tlaqna issa għal-patruni jistaqsu ma' Josie Muscat. Mela, Stefan Bonnici jistaqsi, bħala tabib li min jaf kemm assistejt għal twelid ta' trabi tul is-snin. Għandek pożizzjoni fuq l-abort, ifhem, konservattiv, ma sibx li nasib pożizzjoni tiegħek x'inhi fuq l-abort? Le, il-pożizzjoni tiegħek fuq l-abort hija jiena kontra l-abort. Sewa, f'kull ċirkostanza? Apparti li konservativ mhux konservativ. Tgħidli il-għal l-abort. L-ewwel qed jien ma nistax nifhem kif mara tasal biex tgħid ikollha tarbija ġo fiha u tgħid ma rridux. Di ma nifhimix jiena. Ħanibda minn hawn. U ma nifhimix għaliex jiena fil-ħajja tiegħi bħala tabib nara kontrast enormi. Nara l-kontrast bej dawk in-nisa li jixtiequ jagħmlu minn kollox u jbiħħu ġidhom naf, rajt bajnejja, jbiħħu ġidhom biex ikollhom tarbija. Jagħmlu IVF, il-mediċini jonfqu jinsifru, minn kollox jagħmlu sakemm ikollhom tarbija. In-naħa l-oħra nara l-ispektrum l-oħra ta' xi ħadd jgħidilha ma rridux, irid inneħħih. Bħat barra minn hekk, mbagħad fil-ħajja tiegħi ta' tabib, nara mara li tiġi biex tara pereżempju jekk hux tqila jew le. U lina inti llum bla ta' sounds hekk ta' siġġimat inkunu nistgħu noru għall-baby. Sewa. Insomma fetu. Sewa. Tari għall-qalb u semmaħ jiena. Nisma' t-taktik tagħha. Issa, meta tara l-om, din-om, tisma' l-qalb tal-baby, mhux taraħ biss, tisma' tup, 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 tup. X'taħseb li tagħmel di? Fa tibki ġeneralment. Tibda tibki. Xovja. U tħares li raġel ferħ kbir, inti tibda tajt imma fid-dinja. Kif jista' jkun għandek di biħħet ġida biex ikollha baby? Di għax ħarġet ila ferħ tal-Beti Pawli, ma tiġi xatirek ma rridux. Il-kelma jek tema ma rridux, ċedda rabja, ma rridux. Issa l-verità l-oħra għadi. Di mux kull min jiġi għajlek ma rridux, għax ma jridux hu. Wow, fejħat ma jiddiskuti. Il-problema tkun li dik il-povra fajla jew marra xinin, tajjeb, tkun edha tiġi mġela biex tneħħi dak li kollu bġo fiha. Jom ir-raġel stess jew dak li tkun poġġuta marret miegħu.
Jom il-ġenituri tagħha fir kontra qalba daw in-nies fejn tpoġġihom fil-spettru ta' da kollu. Fimċirda? Firri qed nitkellmu fuq xi ħaġa, konna nitkellmu fuq l-immigrazzjoni kemm komplessa. Dija iktar komplessa. Iktar komplessa. X'dina ħafna drabi ta' nitkellmu bil-qalb. U biex nirraġunaw u niġġustifikaw x'namlu? Nażlu l-ar xenarju li stinqal għalek. Mara se tmut bil-baby. Jiena illi ħa 55 years tabib. Xogħli fl-IVF u nejn in-nisa tqal u n-nisa li ma sewx joħorġu tqal jkollhom tfal. Jiena dis-sitwazzjoni qatt ma kelli. U rajt tfal, jiena wellit fuq 6,000 baby. U rajt nisa jkorru, rajt nisa jkollhom problemi, ma qatt ma rajt mara fil-periklu li tmut minħabba għax jagħtila. Qatt. Mhux qed ngħid li ma jkunx hawn. Ma rrid ngħid jiena tantu marari li naqbad ħaġa rari u nagħmilha regola, ma nagħmilx hekk. Ma għandu jkollok, jiena naħseb li għandu jkollok regola għal dik l-eventwalità. Le dik teżisti. Qatt ma kellna każijiet aħna, jiena ma naf bl-ebda każ ġo Malta qed nitkellem. Teżisti bħala prassi mhux bħala liġi. Imma inti kontra li jkun hemm. Issa ġifieri kif ġiet illum il-liġi jinqabel magħha. Ġifieri għandek taqbel fuq ma dik il-liġi taqbel. Li jekk tkun fil-periklu tal-mewt. Din liġi kull ma għamlet. Dak li konna nagħmlu fil-prassi għamlitu fil-liġi. Da ma sar xejn speċjali fi dak li konna nagħmlu fil-prassi li għamlitu pre-proven, għamilniħ fil-liġi. Ġifieri għajna fej konna, sa ċertu pod, però għamilniħ liġi, ġifieri biex ngħidlek għamilna pjaċir li t-tobba li ikkavveri għajnijom jekk jagħmlu dawn l-affarijiet. Tajnijom serħan il-moħħ. Eżatt. Sawa. Issa, però li rrid insaqsi. Kompli, inti mbagħad tħana mill naqra. Però jiena kont immur oltre. Jiena kont immur oltre. Jiena rrid dispeċini dawna meta għamlu bħata l-IVF, meta għamlu din il-liġi, waqfu fuq dak il-konċett. Però stajna ipprofittajna ruħna minn din il-liġi u din il-liġi daħħalna fiha każijiet li huma reali ta' sim il-qalb u manna lebda tweġiba li għax jgħidulek abort. U x'inhu l-ħażin fl-opinjoni tiegħek nitkellem issa, però ma tiqax ngħidha. Fl-opinjoni tiegħi li din nagħmlu ħażin huwa li tużaw il-kelma abort ħażin. U għatejda fej abort ħażin. Għax ejja nieħdu issa sitwazzjoni, għax għandna ħadna sitwazzjoni li tmiss il-qalb. Se tmut mara, għandna ħadd ma jħoss bil-mewt, u ma jrid ħadd imut għal ħadd. Ma insi għadika. Inti għandek każijiet li huma rari, però iktar komuni minn tal-dom, għax dik qatt ma rajt jiena. Imma okkażjoni oħra li se ngħid issa rajt. Fejn tikollok tarbija ġom li di m'għandha l-ebda ċans f'ħajta, l-ebda taf ġifieri l-ebda tikka ċans li tgħix. Jew di se tmut it-tarbija waqt li qiegħda ġoġu fl-om. Għalhekk ngħidu inti mara, jew għandek il-mara tiegħek, ma nagħmelek. U dija għandha tarbija ġo fiha, waslet 7 xhur. Ila taf minn mindu kellha 12 xahar, 12 ġimgħa li għandha tarbija l-moħħu mhux żviluppat, m'għandu qatt ċans jgħix da. U jekk jirnexxielu jgħix sakemm tweldu, malli jitwielet ftit sigħat se jitlaq. L-ebda bniedem hekk fid-dinja ma għex. Għalejna nħalliha dijek. U ngħidlu abort, dan huwa kura medika, sorry. Inħalli mara b'tarbija mejta ġo fiha jew tista' tmut taf li m'għandha l-ebda ċans di, taf x'in ngħidu, da għandek ta. Tħoss it-tarbija iddur ġo fiha u taqbeż ġo fiha. U taf li m'għandha xejn. Se jtwielet dana u se jmut. U l-ebda tabib u l-ebda ġenju li għaw fid-dinja. Kellek esperienzi bħal daw li kontu uħsib daw xinu l-impatt fuq il- Ma nistawx li titħalliha twellet. Le fuq il-psike tal-mara. Taħseb li xaġa sabiħa? Immaġina, inti għandek il-mara, għasfuqek, għasib para fuqa. Inti għandek il-mara tijak taf li għanda tarbija li dina jew waqt t-tqala, jew kif t-twellet, se tmut.
Tajjeb, inħallihek, inħallihek tgħaddi minn dak it-trauma kollha, fuq xi ħaġa li m'hemmx ċans. U bat okkażjoni toħra fejn tkun taf li daw martiħor m'hemmx ċans. Jiena kont nipprofitta ruħi minn din il-liġi, u ma jdirix aborti ngħidilha kura medika diżori. Għax inti biex immorru ktar fil-fond, meta għandna nitkellmu fuq abort huwa the willful termination of life. The willful, knowingly, termination of life. Ma jinek għandi xaħada li mustatejx. Għet innamel willful termination of life. Għandix. Għalla saħħalli għandi mandis, għet noqtola psikologikament, u di li għet najtina iktar komuni minn l-oħra, l-oħra hija xaġa fil-bot, xaġa li tiġġirdam. Għanna profitta roħi minn di għaxin kien ma semma mot, u nħalli la fajdlo. Kienet parti mid-dibattitu di? Għasħat ma semmija, għat li minn semmija, ħat. Kull ma għaxawna għabdet polemika fuq di bis, ħajja jew mot, u għafu għem. Metti inti raffajt emma fajt oħra li weġġaw, u emma fajt oħra li għamlu sens, minna minn tiet għamet tikser xej, minn tiet tiksera, minn tiet per eżempju, għorajt, għandi Down's Child, illum imorru barra ma jimuxet najt neħħi Down's Child, għaxina ħares li t-tifla tijaj, għala ħares, neħħajta, għax mux kien jistħuq li jibatni fl-iktar post fil-bot fil-infern, għax għandi tifla ġawra taħħa. Etnejlek, tejna, taħme konversazzjoni maħħa, toħroġ waħida, tmur taħdem, id-doq il-pjanu, tkanta, tisme. Mux bħal ħattijħor. Tamela mannis, toħroġ terranġaj li klit, ċempeli iba, u terranġaj li klit, imma l-għala, għax tajnija l-edukazzjoni. Grazzi għall-Leading Foundation u koll, li taħt edukazzjoni l-ħattijħor. U dak xolna, għed tifem ekkorrajt, imma jek inti għandek xaħġa li memx ċans ta' ħajja, memx. Għandek ħallija l-mara ek. Muxek. Ta' mux jina ħana rġil. ċvet nitkelmu ek ma nistax uħossu li jħossu huma. Ekku. Imma inti raġel taħħa, inti tikollok mara ek. Muxek. Le, assolutament le. Jina naħseb daw la fetti mistat li għajna. Mux neħdu kas estrem u namlu dal-paniku kollu fuq kas estrem għanna forsi tajr inti karozza. Mux kas estrem. Fuq il-parti li speċa naħseb hija aktar kontroversjali, fis-sens ta' l-iktar li nara li ikun hemm konflitt ideoloġiku dwarha huwa il-parti li semmejt fil-bidu naħseb fuq di probabbli ħassib bil across the board. Fuq din it-tajt inti, mhux hekk. Ma sibx li għalfejn. Dubita xinti mbagħad jirraġunaw u għandhom raġun. Hemm ċertu raġun, għax kollox kollok raġun. Tifhimniex inti kollok the good side of an argument, inti kollok the bad side, u mbagħad kollok the grey areas. Għax huma jirraġunaw u għandhom raġun hawnhekk kif ġrar f'ħafna affarijiet. Once you open the gate, the horse bolts. Ħarab. U ma tikkontrollax. Tajli kif niġġustifika ħda? L-Ingilterra, meta beda l-abort, beda li inti biex tagħmel abort, irid ikollok firma ta' żewġ tobba. Li dawna iridu jiċċertifikaw li inti mentalment tant inti ħażina li ma tistax iżżomm il-baby. Along the years, kif żviluppat di? Immur ġo klinik, inħabbat, nedlu rrid abort. Għamel abort. Ma fuq li ma li rritnajtina, once you open the gates, the whole bolts, tela. differenza allora jalla nippreferu nżommu l-gate maluqa minħabba li diġrijek, mux nejdu di. Nejdu per eżempju, nejdu għana let najtina per eżempju, għana mluħ fil-liġi. Ma b'din il-liġi biex timbidel, irrit ikolli vot unanimu tal-parlament, li u kważi impossibli. Almenu ħadda pass jibes. Kif imbiddel, ma mux sempliciment majority, għax il-wib jgħidek tittamelek. Baxxi rassak, jesser. Mux għeket namlu, iwid ġejbib, jesser. Pero li jattajt inti naraħ differenti mill-eżempju li tajtni tal-Ingilterra bħala rotta ta' evoluzzjoni għal-leġizlazzjoni tal-abort. Għax, mela, l-idea ta' saħħa mentali hija xi ħaġa sa ċert punt suġġettiv għax kif inħossni jiena huwa ma nistax
fil-veru nispjegalek eżatt jien x'qed inħoss għax hija l-esperjenza ta' John. Allora jiena biex nipperswadi lil naf psikjatri, psikologi ta' x'qed insofri biex ta' hemm livell ta' grey area f'dak li jiena qed nipprova nwassal lit-tabib tiegħi li tibda toħloq ħafna sfumaturi li jistgħu jiġu abbużati. Ma tabib jinduna. Taħseb il-tabib dejjem jinduna. Għalfej u psikjatra. Ejja għandi bħala pazjent. Sewa. U t-tiskarta inti mix-xogħol. Sewa. U jgħidli għandi dari uġani. Taħseb li ma naqbdekx? Sewa. U kif U l-psikjatra. Mhux hekk. Ikun jaf fejn għandu jasal. Ma jasib li ħaġa li bezzat l-nies. Għalhekk huwa psikjatra. Fis-sens, waqt li kienet tkun hemm id-dibattitu tal-abort niftakar li ħafna minn nies kienu nkwetati. Għax il-klawżula kien hemm klawżula li kienet opaka ħafna fej kien hemm miktub li jekk inti li mental health u kol xismu. U nies inkwetaw għax biex ta' mental health ġifieri ansjetà jew ħamur naqbes. U jekk qed ngħidlek ħamur naqbes vera ħamur naqbes jew għax irid abort. U speċa bdew jimbtu daw il-ħafna mistoqsijiet, u mbagħad ir-responsabilità taqa' fuq il-psikjatra, u jekk il-psikjatra jkun pro-life ħajdeċidi mod, jekk jkun pro-choice ħajdeċidi mod ieħor. Bdiet tikkomplikaru ħafna l-affarijiet. U naħseb li kien hemm ħafna mistoqsijiet li kienu leġittimi. Fil-każ ta' dak li qed tgħid inti hija ħafna iktar oġġettiva l-affari. Ħajġi ma nafx l-imtip ta' tabib jiġi f'dak il-każ u jgħidlek isma' din it-tarbija ma żviluppax moħħha mhijiex vijabbli. F'dak il-każ u għalija huwa vera każ ovvju. M'hemmx grey area hawnhekk di ħatmut. Ħatmut żgur. La ħatmut żgur x'inhu l-utilità. U mill-ewwel immedjatament mut. X'inhu l-utilità li noqgħod inġor ħataddini minn kalvarju ta' fucking 9 xhur biex jiena mbagħad inwellet il-tarbija li ħatmut. Ngħaddi minn twelit normali. ħlas. Hija għal xejn. Xikollok tarbija ntilek mejn. Irrazzjonali għalija, irrazzjonali ħafna. Mela, il-pożizzjoni tiegħek hija li din il-liġi li għaddiet taqbel magħha għal raġunijiet ta' ma bidlet xejn. Ma bidlet xejn il-prassi ta' fata fi framework legali. Poġġi id-defendit l-aktar it-tabib milli id-defendit li t-tabib. Sewa. Għaxek s-sir issa ma ħadd ma jgħidlek għaxek. Tixtieq li marret pass iktar il-bot, jiġi iktar il-qoddim, fli. Kienet inkorpora każijiet li t-tarbija m'għandix ċans qed ngħid, mhux għandha 5%, m'għandix ċans li tgħix. Sewa. Kien dak il-każ qed nara biss. Però mbagħad meta niġu għal tfajliet li għandhom tarbija li hija perfettament sana u li jistgħu iweldu u jiddeċidu ma jridux jew ma jridux tarbija dik inti ma tifhimix. Ma nifhimix u ma naċċettajx. Ma tifhimix u ma taċċettaħħix. Because it is the willful termination of life. U jina nħoss li ħadd fid-dinja mandu ikollu l-poter ta' willful termination of life. Il-bistoqsija. Skuża, mela tarbija għax ma rridix għandi dritt naħħija. U jina xilek narak fitir u ma rridix ma nmissikx. Laqt inti taqta ponġom nieħrek niksiru lek għax tfawn il-ħas. Taqta ponġom nieħrek taf tweġġa inti, Aħseb warak not. Il-mistoqsija ovvjament li l-iktar mistoqsija kontroversjali f'dan id-dibattitu kollu tal-abort huwa x'ikkostitwixxi ħajja umana. Inti għadek ma tafx ma argumenti mhux se nagħti nerġa' vetju. Imma hemmhekk hu fejn il-disgwid kollu, il-kamp tal-battalja hemmhekk qiegħed dis li huma pro-choice jgħidulek imma ta' 12 il-ġimgħa m'hemmx tarbija, m'hemm Zummara. Ħantik dit-tazza. Kemm se nistennew biex narawha tikber it-tazza? Qed nistennik tirrispondi. Kemm qed nistennew li narawha irida daqsdi. Dik, kemm se ddum biex tikber daqsdi? Le m'għandix il-potenzjal. Ħaseb m'għandix ħajja. Ġifieri bla ħajja xejn ma jgħix u xejn ma jikber. Jekk inti tikber għax hemm il-ħajja.
Inti meta qed ngħidu b'tarbija inti tpoġġi ż-żerrija ġol-ħamrija. Li ma tikbix l-għada u toqgħod tistenna, toqgħod tissaqqiha, bad forsi tara tikber, tieħu pjaċir, bad toħroġ werqa, tieħu pjaċir nagħmel sakemm toħroġ il-fjura taf kemm jgħaddi żmienu. Ma xħajja, għax hemm ħajja. Jekk m'hemmx ħajja ma tikbirx, jekk ma tieħux iż-żerrija mietet daqshekk ma għaditx. Għalik il-ħajja huwa hija astrazz hija l-ispirtu li qiegħed ġo fiha, so to speak, mhux il-mod metafizika. Hija realtà, ħaġa mejta di tikber di. Ma tikbirx għax m'hemmx ħajja. Issa toqgħodx nargumentaw, ġifieri jekk inti ma tiġix ħajja ta' għodix. Ma toqgħodx tgħid li di ħajja u l-oħra mejta, di mejta, da ma tikbirx. Fimx irid ngħid? Ġifieri jekk inti issa tipperswadi li di ħajja u perswadi li kien nifsek. Ma jekk m'hemmx ħajja, jekk di ma tikbirx m'hemmx ħajja, f'kull fejn il-ħajja tikber. Fejn m'hemmx ħajja ma tikber xejn. U għalik hija mhux vera, għodu ngħidu għax 12 ġimgħa. Fakk argument tajjeb da. U ġimgħa waħda, mhux ovvja. Għaw xaħat għandu counter argument tajjeb men, ħalli ma jaqlaw li xil-ħara tal-pro-choice li ma tlu xej lura. Taqbeq. You're helpful, all right. Okay, fair argument tajjeb. And Julian, yes, you can absolutely butt in, għaxet nħosni jgħed fuq Lajlo f'nofs l-Atlantiku. Grazzi. Fil-rigward tal-ħajja naqbel miegħek, ġifieri hemmhekk naqbel miegħek 100%. Jekk ikollok tara evidenza illi dikriminalizzazzjoni, mhux legalizzazzjoni, dikriminalizzazzjoni tal-abort tista' twassal biex ir-rati tal-abort jonqos. Would you be willing to change your position? I don't think it will jonqos. Statistically ma d-daz, I don't think. Statistikament id-daz. Statistikament id-daz. Ma l-istatistika telabija kif trid. Semmi l-artiklu nara l-argumenti tiegħu. Le, per eżempju naf li. L-ikbar għiddibu għal-istatistika li teżisti, xid-dawara kif jaqbillek. The biggest liar is statistics, Le, yeah, there's lies, damn lies, and there's statistics. But, ovvijament, is-source u kif inġabret id-data u l-metodology. Id-data, issa jena kif tara lajn fuq naħaw laqas fuq naħaw tal-argument. L-istatistika li kontrajt tal-abort fl-Ingilterra, li deret pjuttost onesta, i li bizmin u ġabara l-gvern, speċa ma ġabru xi lobby group li qed jippruvaw jipperswadu, hija li bizmin l-aborti naqsu, partikolarment f'ċertu cohorts ta' tfajlit li għadhom żgħar, l-abort naqas ħafna, immanka għax żdied ħafna fl-istess ħin fil-frattemp sex education. U contraception. Il-bazi ta' kollox. Yes, agreed. Ħana jilek ħaġa interessanti. Tinsiex li inti għandek bdaw waves. U sorry? Waves. Waves, okay. U kollox jibda normalment joħafna maġġoranza mill-Amerika. U tiftakar kien hemm di ta' Road and Well tal-Amerika fejn kienu rebħu Road versus Wade. Kienu rebħu l-argument tal-abort. Sawa. Illum xini situazzjoni? Le, Road versus Wade. Rove versus Wade. ċaġek. It got overturned. Zmin jimbidel idu. ċiklika. Dik vera. Issa sajrin tarib, qabel kienu per issa anki bċerti stati ġol Amerika fejn. Laqqas, for no reason or other can you abort. No reason or other. Issa mux għax għandek ċaħat tibati u mentali u għandek baby makkati u ċaġora. Sorry, mankat fil-sens, għandu difettu da kollu. For no reason or other, tiġi għandek stati jek. Biex nispiegaw nis xini Roe versus Wade, bro, f'Sibirja ħan frustra ħan għabat nikdem Roe versus Wade, mem la vela de la xej, Roe versus Wade. Ma Roe versus Wade kienet liġi li fuq livell. Kienet deċiżjoni ta' Supreme Court tal-Amerika li tisħaq li fuq livell federali il-gvern qed jikmanda lill-istati biex joffru l-abort
Speċjal l-abort huwa legali fl-istati kollha. Huwa Fetħu obbligati. kliniċi u għan jafx sar u ma sarx. Mbagħad Roe versus Wade is-sena l-oħra got overturned u allura l-istati jista' jiddeċidu għalihom. U ovvjament għandek stati li huma red states li huma konservattivi immens u allura waqfu Repubblikan u allura waqfu milli Għal kollox il- Ġifieri diġà tiddur issa. Ifhem dal-pendulum bejn il-liberalizmu u l-konservattivizmu huwa xi ħaġa li naħseb jekk naqra storja tintebaħ li inti pereżempju qabel ma kellek il-Hitler il-Ġermanja li kien right wing authoritarian kellek il-Bauhaus. Kien l-iktar żmien liberali li l-Ġermanja kellhom għal tul ta' żmien twil ħafna spiex ta' u dejjem isu għandek dan il-pendulu li xifja minn l-oħra. U naħseb li l-Amerika bħalissa partikolarment l-Amerika li fil-kultura tagħhom huma liberali immens qed ikun hemm blowback għal liberalizmu li kultant inħossina huwa eżaġerat bħalma l-konservattivizmu jista' jkun eżaġerat u l-blowback għalih qed ikun affarijiet bħal daw li fis-Supreme Court u f'ċertu bnadi tal-politika. Mela, lura għal-mistoqsija tal-patruni, it-tieni parti hija taħseb li se jitlu l-abort u l-eutanazja Fej. f'Malta. Ma nafx. Ma nafx xi pendulu, ma nafx fejn se jmur. M'għandix idea. X'taħseb fuq l-eutanazja? Anke l-pendulu internazzjonali ma nafux nafu li tinbidel. Ma forsi Malta għandek iktar puls. Ma aħna nibdew aħna dejjem 30 sena 54 sena wara ħadd ieħor. Ġifieri aħna nibdew 30 sena wara ma bad vup tieħu f'daqqa. X'hekk nagħmlu aħna. L-ewwel nibdew da bad vup għax aħna żgħar. Tinsijiex di. Aħna żgħar. U hija riżultat taċ-ċokon tagħna hu. Aħna ħaġa ddum biex tieħu ma darba ħadet bas splodit. Qed imbomb. Mela, x'taħseb fuq l-eutanazja forsi jekk żewġ sibijiet? L-eutanazja l-istess, u da ifimni, jiena tabib, nara ċerti sofferenzi, mhux ċerti ħafna sofferenzi, nara sofferenzi li m'hemmx l-ebda soluzzjoni għalihom. Issa deċiżjoni hija bejn tħallix bniedem bil-mod il-mod jikkonsma ruħu u taraħ quddiemek jikkonsma ruħu jew dan qed titterminalu jew le. Issa, ħalli nkun ngħidlek xi jiġri aħna fil-ħajja tagħna bħala tobba illum. Inti kif edna fuq di tal-abort. Ħadna eżempju mara li tqila u għandha qiegħda fi-stat li dina tista' tmut. Fil-ħajja tagħna ta' tobba, ikonna pazjent. Ikonna pazjent li dan nafu li mhux his days, his hours, jew ġranet 1, 2, 3, 4, 5, 6, is counted. Da se mużgu. Mhux l-ewwel darba li aħna nduru fuq il-relatives u ngħidulhom mara di sitwazzjoni. Jiena nista' intawwallu l-ħajja, intawwallu ta' ġranet sigħat. Però se intawwallu ukoll is-sofferenzi. Nista' nagħlaq il-vit, waqqaf, mux noqtlu, nala waqqaf kollox u flok dajn imut fi żmien 4 tim 5 tim u jibati imut f'ġurnata. Inkom xi tridu? Titfaħħa fuqhom. Issa jkollok min jgħidlek le dott tawwallu, għal inti daqshekk ma tagħmel xejn ħallih, u jkollok xi ħadd jgħidlek dott itfi. Fimx irid ngħid? Jiġifieri tittuża l-għonet, tittuża il-moħħ. It-tieni għana mux jiddeċidi, jiddeċidu ta' madwaru. Fidaw fejtni għamennijom ta' kull inna niftakar fommi, għalli għafrila. Edha tmut fuq s-sodda, naf li se tmut zgur, għed nisemma tħarħar, fl-axar għettilom, waqfu. Sallum, onestament, sallum insaqsi li nifsi, għamitsow imma, għamitsow waqftela kollox. Ma dak il-ħin ek ħassejt li kelli namelek. U niftakar, waqqaf. Bat telqed bil-mod telqed. Ma meddix bati iktar imma. Eżatt. Ma deċiżjoni tittaħoda. Però fil-każ tan-nies ovvjament insaqsi l-qraba. Mhux hekk. Fimx irid ngħid?
Alright, mistoqsija li jmiss. Kienet Cremona, kemm jiddispjaċih li fl-air l-alla fejn ħamor, ħanaħdu digressjoni. Ħanaqbżu hekk mill-Alaska ħamor għal-Brażil. Kemm jiddispjaċih li fl-era fejn il-PN kien l-iktar b'saħħtu allegatament ma tantx kellu relazzjoni tajba mal-partit. Kif ukoll kemm jiddispjaċih li ma irnexxiex ma l-azzjoni nazzjonali. Di tal-azzjoni nazzjonali tiġat li kiena qatt ma ħassejtni komdu. L-għet, ma t-net ma konċi preparat fil-sens li intek se titħol għal-politika, titħol għal jabruħek u ġismek. U jina professjoni tijaj nħobba u ma d-dedikajċ il-ħin u laqqas l-effort li kelli n-dedika u għal-ħarisa meta keta da zaħira u n-nis ma kunux l-esti għalija. U l-ħarix kiet l domanda? Kif tħossok li fi żmien fej il-PN kien l-iktar b'saħħtu allegatament ma kellekx relazzjoni tajba mal-partit? Infatti, meta jina deċidejt li ma noħroġ fil-87, kien iż-żmien li partit lebaħ l-elezzjoni. Fina tlift kollox, ġifir dak kollu li jina, xina l-ħajja politika tiegħi għal-kem kienet 20 sena, l-ewwel 5 snin konna fil-gvern. L-15 sena oħra dej fl-oppożizzjoni. Meta l-partit mbagħad kien se jirbaħ l-elezzjoni, hemmhekk fejn deċidejt li ma noħroġ, ovvjament tlift il-ħajja karriera politika tiegħi kollha. Għalmitni kollu tal-limt. Imma tlift kollox. Allum il-lum ħares l-ur najt tlift kollox, diki. Ġviri, stajta mit, ekkina tlajt, u rebaħ il-pajt, stajta mit ġit motiħor, pero mbaħt il-lum ħares l-ura, u najt, kiku jina tlajt fil-87, u kiku, għaxina kont nitla sparat, għamminni ministru, jima konċ nameda kollu li għamilt. Xħat miegħek mill-politika? U li titallem tin-negozja, titallem il-fottimenti kif jisiru u kif tin-negozja, tifhem u kif tikkritika u kif taħseb. Ma mbagħad interessanti ħafna hija li meta inti ma tkunx fil-politika ġo fiha, tirraġuna mod ieħor. U l-affarijiet tarhom mod ieħor, inti l-affarijiet tarhom differenti minn dak li ġol partit attiv jew wieħed jew ieħor, tara l-spektrum u tara t-tajjeb u tara l-ħażin. Għadza t-raġuna ħjar, s-sir iktar matur. Mit inti ġo fija, il-politika n-nifissa kważi jiblek mibeda. Fimt kif? Pika. Għajja najdu la pika. Ġifiri, tittara minn daw l-angoli kolla, ma nafta biex miħaj, imma il-domandi għadi kiku jiena tlajt fl-87, da kollu li għamilt il-lum fil-medicina, forse ma konċ namlu. Probabilta kbira. U naħseb li il-fat li jina kont barra f'daw is-snin u qed nara l-politika minn angoli differenti, ta' minni naħseb iktar matur, qed naħseb jien forsi minix. Ta' minni iktar matur, fis-sens nista' nara l-affarijiet differenti minn kif jarhom bniedem li għandu nuċċali blu jew nuċċali aħmar. U nista' ngħid dik tajba, dik ħażina. Tifhem? Għax ma sax jkolli kulħadd jagħmel kollox ħażin. Mhux hekk. Mela, li nuħa pistaqsi, jien għandi memorji sbieħ ħafna ta' Josie, biss wellet l-ewwel żewġ wilied tiegħi. Minn barra dan kont namira ħafna il-ħidma tiegħu bit-tmexxija tal-Azzjoni Nazzjonali li forsi kienet ahead of its time dak iż-żmien. Il-mistoqsija tiegħi hija din, jiddispjaċik li llum meta l-affarijiet huma kważi qar milli kienu fit-tmeninijiet ma' ħadd li għandu l-bajt imexxi grupp bħal milt int bl-Azzjoni Nazzjonali? Fimni, ma stax ngħidlu le, għaxina nixtieq li binda kollu li qed jiġri joħroġ ġid, għax inti f'kull problema għandek l-opportunità. Mhux hekk? Il-problema, il-ħasra hija li middew il-problemi kollha li naraw li jinġru madwarna, mhux qed naraw l-opportunità jirġa'. Per eżempju qed ngħidu l-ambjent, għam ngħidu ambjent, xi fisser ambjent, għadli xi fisser ambjent. L-ambjent huwa ħafna affarijiet, mhux il-ġeber għax aħna ngħidulu l-ġeber, għax l-ambjent huwa kollox, il-ħdura, il-toro, il-pjazzezz, il-bini, il-mod kif ngħixu fl-imkien, il-mod anke nindafa ta' bejnietna li m'għandniex taf qed jitfaba. L-ambjent huwa mhux ħaġa waħda, l-ambjent huwa kollox huwa taraħ bil-mod bida. Imma qed noħorġu opportunità minn daw il-problemi kollha li għandna xi ħadd li se jqum u jgħid lil pajjiż kif għandu jimxi dal-pajjiż u x'inhu l-ideali u kif nistgħu nirranġaw.
Jew sinna biex daw biss joddu. Daw. Jew kemm nagħti. U ejja. Ġri, tara dik l-opportunità ta' Xaħti Tielet qawwa. darba rajt film. Kien ħasħazim dak il-film. Spiċċajt fl-ambulanza. Ma darba rajt film. U kien beda b'sentenza u għadda ġo moħħi. A savior must come. Conan da jew. Ma niftakax kien, konti għad niftakar. Sejber ma skam jesibu għadallini għax sa. Le, ma dik kienet parti mill-film, ġifiri bet jitkelmu. Parti mid-dialogu. Kien bieċa gwerra. A savior must come. X'tib ta' film kien? Minni dan ilu. Spiċċax f'ambulanza x'nubat kont kien ħafna xidru bħalissa. Popcorn. Popcorns. U tant ħanżir f'dar popcorns li ta' ħassasin. Savior must come. Tinsema familjari ħafna din il-linja. Ma dik għadda baqqa moħħi. A savior must come. In the darkness. And we need the savior. Dejjem. We need the savior. Sfortunat. We need the savior. Oh well. I'm not sure if that's what we need. I mean, żgur li inti meta jkollok figura li jkollha ċertu karizma u fl-istessin f'dik il-karizma jkun hemm ċertu awtorità. Żgur li tista' tmexxi moviment ta' nies li verament issir bidla, tiġu nifmoħħi nies bħal Gandhi, Martin Luther King, Nelson Mandela. Daw ma ġganti ju, daw ġganti. U rari. U ma rari. Immaġina, semmejt li tanti minn daw il-biljuni ta' nis li kienaw fid-dinja. Għara xorx, kemmu diffiċli, dija, iprova ftit, kemmu diffiċli joħroġ lider. Lider ta' dik l-istoffa. Lider, di veru lider, li tajdu da lider, għajd li bħan saqsik domanda, minnu ma l-leaders li għanna fid-dinja l-lum? Semmijom li. Leaders li tajdlu vera lider. Min jġobni? Saftitilu kienaw Merkel, li kienet forsi t-spikka fost l-oħrajn kolla. Għasin daqsek. Le, dik spiċċat, minn hemm minnhom. U għasin daqsek konvint fuq Merkel. Irċini, imma jenilu li kienet għal minnu fost dawk li kienem kienet waħda mill-aħjar iktar b'saħħitha. Illum minn hemm lider fid-dinja minn hawn leaders. Ta' New Zealand, ġaċenda. Ma nafx biżejdu għara biex inti għal-endorsement. Ma m'għandix figura globali s'issa? Iktar u iktar. Iktar u iktar. Aħna u Malta ħanilek di interessanti. Lulla kien interessanti ħafna. Ħanilek hemm diffiċli li jkunaw leaders tajbin. U fid-dinja ikunaw leaders tajbin imma fi żmien spars ħafna. Dejdi biex ġej. Nieħdu l-sfera internazzjonali. Tiftakar iż-żmien, ma sibx tiftakru. Kienaw żmien fid-dinja li kienaw 4 leaders f'ħin wieħed li kellek il-Khrushchev, il-Reagan, kellek il-Khrushchev, Reagan, Thatcher u l-Papa. Nsejt ma wieħed minnhom, Pawlu Xal. 4 irjuż kbar kienu daw fl-istess żmien u dak kien iż-żmien li ġab il-waqgħa tal-komuniżmu. Ħarkux vera tnajdlek. Minn dak iż-żmien qatt id-dinja ma kellha dawk it-tip ta' leaders f'daqqa. Aw Malta kellna żmien li kellna leaders kbar flimkien. Kellek il-Gonzi, Attard Kingswell, Mintoff u Borċolivier. Fl-istess żmien qatt ma reġa' kellna. Ara kemm hu diffiċli biex joħroġ leader. Mistoqsija trid tkun bil-forsa allura xi definizzjoni tiegħek ta' leader. Leader huma nies, ifhimni li jmexxu. Li kapaċi. Jmexxu u jagħtu speranza lin-nies. Mhux speranza fil-gideb ta'. Għax pereżempju naħseb Joseph Muscat. Ideal, jagħtu ideal hu. Ma naħseb Joseph Muscat kien penġa ideal. Fis-sens, meta Joseph Muscat feċ fuq ix-xena, tagħna l-ideal ta' Malta tagħna l-kull. Id-nub huwa li ma dak l-ideal ma sammux. Li ma ġiex realizzat. Dak id-nub, ideal ġabu, u la ġaba xi għaliex kien hawn ċertu dwejja. U kif seta' juża. Ma mbagħad ir-riżultat
għallu. Ġviri għalik meċċejta u għaxat li. Ma jnet nej dawk l-erba, dawk l-erba mux miħet, dawk kienu erba fera wahda. Għaw Malta u barra minn Malta, għatma reċaċċit. U jina, fl-opinjoni tiegħi bħalissa, the world is leaderless. Why? Xu wassal biex ikollok dinja daqsek leader? Għax diffiċli biex ikollok leader. Vera, xistija Madonna tisma per eżempju il-Biden jitkellem tal-waħx, biex ta' da mux kapaċi iġanna sentenza fl-imkien. Fuq naħa l-oħra għandek il-DeSantis u l-Trump li għalla giddibin, ġviri Trump jikdeb tipo għalieħ jihu l-arja u jikdeb u ma l-istess ħagġa, jgħamlu fl-istess frekwenza għanedu. U da najdu f'pajis li għandu 300 miljon ruħ. Jistija ma minn 300 miljon ruħ, daw ma l-aħjar kandidati li żewġ partiti tagħkom jistgħu jipproponu. Jena għadu eżempju zaħir, fuq il-futbol, nasib kħat jħobb il-futbol hawnhekk, aħna pajjiż zaħir, kemm għandna 500 ruħ issa, 500,000. 500,000. U rridu naqdu tim. U tinsibuh diffiċli biex naqdu tim. U anke l-Ingilterra li għandhom dawk il-miljuni, u l-Italja li għandhom dawk il-miljuni, u l-Amerika insibuh diffiċli biex jaqdu tim vera tajjeb. Vera. Sada minn ħafna miljoni naħseb para, ġifieri diffiċli biex joħroġ leader li jkun ftita u leaders fid-dinja vera leaders. U definizjoni tiegħek ta' mhux se rekommenta fuq il-futbol għax ma nifhimx. Jiena l-sports tiegħi ma il-basketball, ħafna l-boxing. Sabiħ, l-boxing ma nara kattif. Sabiħ jżommu kekk ma kattif. Ifemni, jiena naħseb jien sib ħafna utilità. Il-bira f'daw il-combat sports, il-bira kombinazzjoni kelli għawek kelli wrestler għawek. U kellna taħdita vera interessanti. U fl-udjenza kena għaw boxer u kena għaw xatti uħor li għamil il-karat. U meta bdew jitkelmu, u bdew jgħidu kem minn mindu bdew jgħamlu l-combat sports, madhom per eżempju jġildu fit-triq. Għax jisu l-combat sports joffri għal ċertu nis li għandhom ċertu dispożizzjoni aggressiva spazju fej jiltaw ma nis aggressivi oħrajn u jistaw ikollhom dat tip ta' interazzjonijiet volontarji b'mod li huwa sigur għal biċċa kbira u li ma jipperikolax il-bin ma reċ jidħol fil-periklu. U naħseb li hemm din il-parti li hija primittiva ħafna ġofina li hija aktar preżenti f'nies f'ċertu nies u mhux fuq oħrajn. Li hija x-xewqa li tkun parti mill-vjolenza. Bħal ma minħobb ħafna sess, joħobb minħobb jikol ħafna. U jien naħseb li combat sports joffru struttura fej dawn in-nies ikun jistgħu morru u jeżerċitaw x'ismu. Plus li hija xi ħaġa ġifieri meta tara l-boxer li huwa li għandu talent u li dak it-talent vera għandu kraħ tara l-arti, Mux jtnajt, ma biex jirbaħ dan, kif jirbaħ? Billi l-ħat ieħor ġelu ċedi, Imma liħor huwa jinnokja. Imma liħor huwa qed jipparteċipa f'dik l-sfida b'mod volontarju. Biex ħadd mod jisforza lil dak il-bniedem li ieħor ikun parteċipi, irid ikun hemm, dak il-bniedem irid ikun hemm. U irid potenzjalment idu il-glorja li hu jkun ir-rebbieħ. U jaf li potenzjalment il-prezz li sofri li gawdi dik il-glorja jkun li xaqla damdima. Imma mbagħad bdejt nismagħhom jitkellmu fuq l-uġieħ ukoll bdew jitkellmu fuq l-uġieħ. U kemm minn bdew combat sports il-relazzjoni tagħhom mal-uġieħ hija differenti mill-bqija tal-popolazzjoni. U li swietom ħafna meta jibbat fil-ħajja normali jiġu biex ibatu jagħmlu sagrifiċċji li spiex ta' s-sagrifiċċju ssir parti mill-ħajja kwotidjana tiegħek. Jiġru isu n-nies meta jitlu f'ċertu modijiet tal-ħajja fil-psika tagħhom jiġru affarijiet li aħna ma nistgħux napprezzawhom u nifhmuhom. Mela, Kurt, semmejt li kont tikkritika l-partit tiegħek stess. Kurt biex nkunu ċari dak il-bnidem temmek. Mela, reċenti kien hemm il-vot fuq l-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofija u rajna ċar li ħadd mill-Partit Laburista ma għamel bħalek. Nemmen li anke fil-Partit Nazzjonalista hemm l-istess problema. X'parir tagħti? Int li esperjenza politika tiegħek minn ġewwa biex ħadd ieħor ikun kapaċi jagħmel bħalek.
x'parir tagħti int biex, skużani ma, x'parir tagħti int li għex l-esperjenza tiegħek, l-esperjenza politika tiegħek minn ġewwa biex ħadd ieħor ikun kapaċi jagħmel bħalek. Tajġ biss li għax kont imqareb imma. Le, jina nemmen, speak your mind. Kiku, per esempio, kiku kont fil-parlament, fuq ta' Sofija, u kont fuq naħta l-Labor, nasib kien għandi ikolli l-kuraċ li u najt li għandi najt li ma naqbilx, pero ħalli nivvota ma' l-gvern, għalmenu najt ma naqbilx. U najt għalfej għandi ma naqbilx. Mux għet najt. Xieħossi, I always spoke my mind. Ġifiri, u għat ma d-deja. U għalek il-lum naħseb li nġawnek nitkellem kif irrit. Immur fuq television soħra li immur spiss nitkellem kif irrit. Niprofa ma weġġarħat, noqtat kif nitkellem, pero dak li kolli najt u naħseb il-messaġġ li kolli najt inwaslu. Illa li fimni, jek naqpaw sejrin kif għana, issa abda boloħ. Għat, yes, għat tiġbidu l-ispaga, mux għak sajri parlamentana, tiġbidu l-ispaga, għat tibaxxi rasu. Ma jista' jkun l-inti kollok 60 ruħ jew kemmem, kulħadd jtaħseb l-istess da. Ma jista' jkun Mhux fattibbli, mhux hekk. temminanti. Mhux hekk. Jista' jkun. Possibbli m'hemmx wieħed biss. Kif wasalna saw? Anke ebete, wieħed ebete. Wieħed li ma jaqbilx u jgħid jina ebete ma naqbilx. Kif wasalna saw imma dil-eġemonija totali? Ħabba kif in il-politika, l inti għandek il-whip, jew tixbed l-ispaga u jgħidlek tgħid kif jgħidlek jew kelli jkastigaw, jew jissospendawk, jew dal-boħra m'għandekx ċans terġa' titla' għax jimminawk. Mhux hekk kienet, mhux hekk naħdmu. Da joħroġ il-kap ta' bejtek dak ma rridux. Kienu jippruvaw jimminawk inti li kont daqshekk. U mela ma provawx. Mbagħad għalhekk ma rejt l-affarijiet tiegħi mbagħad iddeċidejt li jiena ma noħroġġu. Mikelli inti probabbli kont titla' ma mbagħad ma kontx tieħu dekastieru. Jew tik xi ħaġa biex qed tapassi dik xi ħaġa. Tik xi ħaġa degradanti biex ngħidlek. Sewa. Mela, il-mistoqsija li jmiss. Fadal. Fadal, kemm fadal le ħantuħ. Matthew għandu xi tlieta. Matthew għandu xi tlieta. Tittażel waħda favorita? Għax il-nawek ħamessijat u nofs, ma nafx tafx. Mela, ħajħalli fidejna. Mela, dak il-ħin kollu li għanna likom il-lejl. Mela, fl-ambitu tal-lun temmen li t-tielet partit u possibli għaw Malta? Naħseb li kuħanna mela motiħor. Kuħanna mela motiħor huwa neċessarju, ma naħseb impossibli. Impossibli. Neċessarju imma impossibli. Għala impossibli. Għax hawnhekk meta naslu għall-elezzjoni, li il-Malti raġuna jiena jekk nivvota li Joseph Muscat. X'nista' nieħu minn Joseph Muscat? U jekk inti ma tkunx fil-gvern, ma dik nastiħu xejn. Ma taħsibx li qed tkun wis ġeneralizzanti? Ma naħseb qed ikun fattibbli xek li ġara, s'issa dejjem ġara. Naħseb biex aħna ikun hawn it-tielet partit, qed joħroġ leader tajjeb ta' dak il-partit, qed tifhem, li jiġbed 4 minn nies tajbin miegħu, għax inti ma sax tkun waħdek. Ma sax ikollok kif kellina fl-azzjoni nazzjonali, ikollok 4 tajbin miegħek ta' stoffa. Bħala kandidati qed tgħid? Eżatt. U naturalment inti twassal messaġġ pożittiv u ta' skuraġġ lin-nies li jemnuk u jiġu warajk. Qed tifhem? Altrimenti l-uniku mod kif jista' jkollna partit ieħor li qasmu l-partiti ta' preżenti. Fil-partiti tal-lum, wieħed jew it-tnej jinqasmu bejnietom, jekk jinqasmu bejnietom ġew 4. Jekk jinqasmu wieħed ġew 3. Ma biex joħroġ wieħed ġdid, kif qed naraw. Daw net inti jekk ma jkollokx nista' stoffa miegħek kun se tagħmel xejn. Għandek bżonnhom nista' stoffa. Mhux hekk. U naturalment inti tkollok xi ħadd leader li kapaċi immexxi dawn nista' stoffa u qed ngħidu mhux faċli. Mhux qed tgħid li mhux impossibbli jekk ikollok. Le, jew jaqsmu bejniethom. Jew jitjoħloq xi ħadd li vera leader li jkollu nies tajbin miegħu madwaru. Li jkollu kapaċità li jaqgħad tim jaqsam. Jargumenta man-nies u dawn l-affarijiet kollha. All right. U naturalment inħoss il-post tal-poplu, mhux faċli tkun leader, mhuwiex faċli. Ħalli kemm ħaġa oħra, se niddejja fiha ftit. Kemm hawn nies jgħidulek jiena ma mhux qudies. Tiru la ma tmux qudies.
Xina niddejhom jitlam fuq idhom jgħid għandna nofsija monoton jirrepeti. Xi fisser da? Kemm hu diffiċli biex inti kollok anki bniedem li jaf jitkellem, jagħmel meeting, iwassal il-messaġġ. Konsejt iprit, ma prit kif fil-kas ta' knisja. Sewa. Ma jien nixtieq li da l-eżempju tiġġeneralizzah. Kemm hu diffiċli inti titla' fuq podium, titkellem, meta għandek nies qudiemek min jitħaq, min jipaċpaċ, min jitkellem. Ekku. Mhux faċli, għar taħseb li hu faċli. U inti qed tagħmel l-argument tiegħek u tibda tajti meta qed jitħaq bija dak hekk. Qed tarhom. Il-vantaġġ huwa meta tmur fuq palk. Ara fuq palk differenti. L-idea għara fuq park differenti. Għax fuq park aktar xikollok ħafna dwar fuq għajnek u ma tkunx qed tarahom minn nies individwali. Mhux vera? Mela, naqbel fuq qatt ta' affarijiet l-iktar ħaġa li għandi speċ ta' nuqqas taqbil fuqha hija li hija naħseb hemm prevalenza pjuttost kbira fil-poplu Malti li jippruvaw jaraw x'jistgħu jieħdu mill-kandidat tagħhom. Naħseb hemm dik il-kultura. Però meta nara li il-voter turnout kienet daqshekk baxxa din id-darba, ġifieri l-iktar voter turnout baxxa dal-aħħar 40-50 sena jew kemm kienet, qed nitkellem fuq 20,000 li qalu ma jmux se nilagħba iktar din-logħba. Issa. Titterma ma' min, għaxin naqs mizzaza dik li għettajt inti, ma' xiex il-gbar. Mela, dan huwa għandek u hija xi ħaġa li hija vera annojanti għalina, għax din l-istatistika mhux faċli ssiba. U hija ħaġa ħażina, hija ħaġa vera ħażina kif għalija kif l-Università ta' Malta dal-istħarriġ ma' mletux, kif l-Electoral Commission dawn l-affarijiet ma' publikathomx, irridu nkunu nafu il-qagħda elettorali tal-pajjiż. Fixini. U hekk biss nistgħu nkunu nafuha, għax vera l-istatistika, there's lies, damn lies, imma this is baseline statistics li fuqhom tista' tibda tibni xi xorta ta' orientament tal-mappa elettorali Malti jew politika x'inhi. Altrimenti sor conjecture. Yes. U fuq dik il-nota, sabiħa dik. Altrimenti it's all conjecture. Josie, x'għidu l-ek sabek? Josie. Jina ma ħallewx jidu ridott. Le, unas ma tadħalt għatlek għaw-dotto naħseb. Għaxin bebba għalja minx tabib. Jek inti kattak f'qalbek, issa ma namel xejn, u taħres lejk. Bandek xutilità vera? Bandi xej. Bla bagalja minn xej, inċina namel x'namel lek, inti glin ma. Jinnaf, ma tistax hekk taqbes fuq s-sidri. U mela ma nistax bil-qalb kollha. Ta' tajli. Naħseb kif Matthew joħodlok postok naħseb. Ma nirringrazzja l-sponsors tagħna ovvjament, grazzja l-Hungry Hippie, il-Browns, fini kapriċċi ta' Browns, skużani ma jgħid 5:09. Oxbok il-whisky jew? Oxbok għax fil-breakat li jagħmel li Mela, xiftek! Ma kienx ħaqna. Naħseb ħaqna groki issa, jena. Mela, grazzi kol il-Maypole Teatru Malta, grazzi Derek Meets, l-Apex Media, kif kol il-Garmin, il-Kutri Kolikebs, Ferrara Casa u Klik. Josie, kien vera pjaċir men. Thank you. Vera ħad buzz. Anki ħad gost. Kellu raġuni naputi. Laħan ingwalawa. Għandek xi statement tal-elu qabel ma morru? Fimnina statement ħafif ħafna. Vera nixtieq iġġiti dan il-pajjiż. Nemnek. Mela, grazzi ħafna, il-lejli tajjeb għaddieħla Josie Muscat. Mela, tlaqna?